Kemm periti actually janalizzaw it-triq, kemm planning officers actually janalizzaw il-kuntest huwa minimu ħafna. Il-liġi tagħna tagħti il-possibilità illi tiddevja mill-policy. Inta għandek ta' Amazon qabel ma nassu. Għandek it-tama, Miegħi ħataqbad fuq id-diżin jekk tara l-bqija ta' triq kif inhi. Imma il-floor to height ratio u żgur Alla għandi bżonn kafe ieħor, żgur Alla. Isma' dal-kafe tiegħi jew tiegħek. Għazem tiegħek kien imma mistaqtus. Hemm misconception oħra illi hemm id-dritt tal-ieħda. U dritt m'hemmx. Misinformation papali. Kultant nibda ngħid potenzjalment anki min qiegħed fis-sistema ma jafx li m'hemmx. Li kollok terġa' tikteb il-policy issa, x'tagħmel differenti mid-DC-15? Bil-defaw najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'waħta u fejn Mela, tlaqna? Merħba l-podcast ta' din il-ġimma. Din il-ġimma għanna l-ġaja li ħad iġib li fl-iskun stretta, pinta stretta, pinta pjaċir. Qabel ma nibdew it-taħdida ma' Antwan Zammit li huwa perit u għal-awtur ta' diversi, mhux diversi ta' policy partikolari fil-qasam tal-ippjanar u tal-iżvilupp u ħanitkellmu insomma fuq x'inhuma l-problemi bil-pjanar bħalissa f'Malta u kif forsi nistaw intejbu situazzjoni li ħafna qisu pjuttost id-disprata. Qabel ma nibda nfakkar li hemm numru ta' azzjendi li huma vitali biex dan il-podcast ikun jista' ikompli għadej għal daqstant nirrakkomanda li jekk għandkom il-podcast għandkom tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti ta' dawn l-azzjendi li jmissu. Dawn huma il-Browns, il-Maple, l-ESS, l-Apex Media, l-Garmin, eCabs, Kutriko, Go, Channel 100 fuq it-Talkies, il-Kazin kull nar ta' ġimgħa flaxija, kif ukoll il-Welbies u bħalma sħaqt fil-bidunet pinta stretta pinta pjaċir. Pratikament din hija l-birra sinonima mal-proġetti kollha nagħmlu anke huma sponsors anke tal-Kazin fil-verità. Mela, patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ tkunu hawnhekk parti minn dil-komunità, tiġu mistiedna l-avvenimenti esklusivi għal Patreons, titlu fl-iktar chat qalila fil-pajjiż u ħafna xorti minn daw. Ara tlaqna jien u Antwan Zammit. Yes, rolling. Mela, merħba Twan. Grazzi. Kif inti? Tajjeb, ħafna. Kif kont qed ngħidlek qabel ma bdejna dejjem tranquill, meqjus, kajman. Id-dispożizzjoni tiegħek anke fil-klassi pereżempju hekk mal-istudenti, jimin? U minn dejjem kont hekk? Naħseb. Tallimt inkun hekk. Għaddejt minn esperjenzi bħal kulħadd ovvjament li donnom iġaluk tkun tirrispondi b'ċertu mod, fil-ħajja. Ta' wija, hold my beer kind of, spiex ta' issa ġara li ġara u għja naraw spiex ta' b'mod kemm jista' jkun loġiku u nieqes minn. Pragmatiku ħafna, nipprova. Tibnida pragmatiku ħafna. Nipprova, Interessanti. Ok, mela, nibdew naqra, mela, ovvjament mija kan nitkellmu fuq l-iżvilupp, fuq il-pjanar, fuq il-passat, preżent, u it-tama tiegħi il-futur ukoll biex ta' nixtieq illi ngħaddu flimkien il-proċess tal-ippjanar kif tara ħend tista' forsi tina naqra perspettiva tiegħek. Waqt li sintendi speċa jekk ġili rajt kwarta minn xi podcast taf li jiena kritiku tal-mod li bih żviluppajna l-pajjiż biex naħseb għandna riżultati li setgħu jkunu ferm aħjar. It-tama tiegħi però li nieqfu neqirdu biss u nibdew nsibu xi soluzzjonijiet ukoll. Allura speċa dal-podcast miegħek partikolarment xtaqt nagħmlu anke darba mlont għajna wara dibattitu insomma u għadna nitkellmu dwar x'jista' jkun. U allura speċa nistgħu nagħmlu isu djanjosi, waqt li qed nagħmlu djanjosi naraw x'jista' jimmeljora u mbagħad forsi fl-aħħar nitkellmu wkoll fuq mela is-somma hija dik, għadinaw. Minnaw fejn nistgħu mmorru, x'inhuma l-ewwel passi għat-titjib. Inta għandek ta' Amazon qabel ma nassu. Għandek it-tama, mela. Tal-inqas. L-aħħar ħaġa li tmut hija t-tama. Ekku.
Mela, nibdew minn fej bdejt jiena, eventualment. Mela, bdejt niprofa nifhem kif l-aħjar nistrutturaw id-diskussjoni tagħna. Allura bdejt nipprova nfittex l-iktar ħaġa forsi oġġettiva u fl-aħħar iddeċidejt li mmur nfittex il-liġi tal-ippjanar ta' dan il-pajjiż xi tajt. U kont sorpriż ħanajtek illi t-tielet klawżola tal-liġi tal-ippjanar tal-Planning Act tajt it shall be the duty of the government to enhance the quality of life for the benefit of the present and future generations without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Tajjeb. Kif tħoss? Statement sabiħ ħafna. U toħroġ mill-definizzjoni tal-sustainable development. Way back fl-1992 fil-Rio Summit meta ġiet definita xini sostenibilità li inti qed tagħmel żvilupp iva, tagħmel lura l-kwalità, imma ma tikkompromettix il-possibilità li ġenerazzjonijiet futuri jilħqu dak l-istess stat ta' kwalità, eċetera. Sentendi nasab il-missjoni l-biċċa kbir tan-nies jistgħu jaqblu li hija missjoni tajba. Ekku. Però inti li qiegħed fl-industrija, eċetera, eċetera. Kif tara li mixin din? Le, naħseb it boils down xek, li inti kollok da l-oġġettiv universali hemm fuq, right? Mbagħad kif actually ħadd tittraduċih b'mod reali, b'mod pragmatiku fil-policy making. So, ġifieri issa aħna għandna hierarchy ta' policy making, so għandna tiers differenti, nibdew mill-policy li huwa l-SPED li huwa dak il-policy strateġiku, kemm għall-ambjent u kemm għall-iżvilupp, ġifieri environment and development, li jissettja dawk l-objectives ġifieri xorta jibqa' quite airy-fairy biex ngħidlek, so ġifieri fejn għandna nippruvaw naslu. Naħseb huwa wieħed mill-ftit jekk mhux l-uniku dokument li jipprova jkun forward thinking, fis-sens li għax qed jipprova jippjana l-pajjiż għal let's say 10 snin li ġejjin. Ġifieri qablu kien hemm l-structure plan. So ġifieri meta l-ippjanar inqata li jkun sempliċement xi ħaġa li jaqa' taħt il-Public Works, so fejn il-Ministru kellu il-kontroll assolut, u kien hemm id-deċiżjoni illi jkun hemm awtorità separata u għalhekk kellna l-ewwel Planning Act fl-1992. L-ewwel waħda mill-ewwel affarijiet li saru, l-ewwel ħaġa li saret kienet fin-1988 saru l-iskemi tal-iżvilupp. Dak li kienu jissejħu temporary schemes għax suppost baqgħu temporani sakemm ġew il-local plans. Fir-realtà għadna nirreferu għalihom. Ġifieri ma fejn hemm tkun taf fejn hemm l-alignment tal-bini pereżempju, eċetera. Umbat, ftit wara fin-1990 inħareġ the structure plan for the Maltese Islands li kien ġifieri l-ewwel pjan strateġiku biex ngħidlek li kellu jkollu let's say validità ta' xi 10 snin biex imbagħad jerġa' jiġi rivedut kif infatti ġi rivedut. I mean l-ispett ħareġ ftit wara dawk l-10 snin, ġifieri mhux 10 snin wara ftit iktar biex ngħidlek. Ma tkellimt fuq dil-ġerarkija tal-liġijiet. Mela, tista' tispjegalna kif titqassam ġifieri għandek dal-pjan strateġiku sewwa, u mbagħad da għandu jiġi trodott. Qabel il-pjan strateġiku li kollok speċa tispjegalna naqra iktar x'informa bil-mod li nippjanaw. Sewwa, ġifieri dawn huma biex ngħidlek national objectives, ġifieri ħafna minnhom ikunu ssettjati mill-gvern ta' dak iż-żmien, right, li kollu suppost xi forma ta' roadmap aħna fejn iridu naslu mill-aspett soċjali, ekonomiku, ambjentali, kulturali, mill-aspett ta' heritage, sewwa ġifieri jitratta kull suġġett bażikament li l-ippjanar fl-aħħar mill-aħħar ħajmiss miegħu. U jispjegaw wkoll kif għandna neħquhom dawk l-għanijiet? Le, jibqa' b'mod mhux astratt, imma huwa isu dawn huma l-għanijiet. Eżattament. Kif ħanilquhom imbagħad għandek il-pjanijiet l-oħrajn. Il-problema hi li ovvjament, ma jafx li spedding kiteb wara, right, li ħarġu il-pjanijiet lokali. Ġifieri il-pjanijiet lokali huma dawk il-pjanijiet iktar tangibli, at the locality level. Sewwa fejn suppost ikun hemm alignment bejn dawn
l-oġġettivi strateġiċi u dawk kumbat li inti ħatatwom. Inti għat l-SPED inkitab wara local plans? Iva, għax. Meta kitab l-SPED? L-SPED nħareġ fit-2015. 2015, 9 snin wara. Wara l-axħar local plan, eżattament, għax il-local plans kienu bdow fin-95 ta' Marsa Xlok, kumbat 2002 bil-Grand Harbor area, umbat l-oħrajn kollha ħarġu 2006. Allura, mela, ġviri, umbat, x'kienet il-konsegwenza? Il-fatt li l-SPED ħareġ 9 snin wara. X'kienet il-konsegwenza? Kellhom jiġu aġġornat il-local plans u ma ġewx? Mela, il-local plans eżatt jirrelataw ma l-structure plan. So, ovvjament ġew wara l-structure plan. Ġifieri dik is-sinerġija biex ngħidlek qiegħda hemm, però jekk tara l-structure plan biex ngħidlek mhux daqshekk forward looking daqskemm suppostu l-SPED, fis-sens illi vera kienet jippjana għall-futur, imma kienet jara u naħseb il-local plans huma fl-istess spiritu. Għax il-local plans bażikament jgħidulek fuq xi żvilupp tista' tagħmel, x'inhu huma dawk l-użi li huma aċċettabbli u mhux aċċettabbli u xogħol li tista' tilħaq. Sewa. U hemmhekk ġifieri rebus sħiħ u konfużjoni sħiħa fl-opinjoni tiegħi fuq interpretazzjoni ta' oli li issa kellha konsegwenzi Visibility ta' waħda mill-affarijiet li ovvjament ilgħu Ovvjament. Ma let's say at this point ġifiri li il-pjanit lokali l-iktar li jittrattaw ma daw l-aspetti. X'inhu użu tajjeb, x'inhu użu kompatibbli, per eżempju, ma użu residenzjali u x'mhuwiex. Kompatibbli xi tfisser? Ġifiri illi bl-Ingliż tiġi li it has no adverse effect on amenity, residential amenity. Okay, all right. Iġifieri jekk jiena għandi residential area, mhux se jkun kompatibbli li jkolli neċessarjament element ta' industrija qawwija, right, fejn għandek polluting gases u whatever. Mela, għarru xet nifmek sew, inti fuq net għandek din jekk qed nifhem sew din il-liġi li qed ngħidu hawnhekk li hija the Planning Act. Development Planning Act. Li kien hemm ħafna minnhom, ġifieri l-ewwel waħda kienet fin-92 u l-iktar riċenti li naħdmu biha hija 2016. Ġifieri aħna b'dik illum. Sewa. Issa, kien hemm xi raġuni għalfejn ġiet aġġornata fit-2016? Kun hemm raġuni differenti, per eżempju, meta il-Planning Authority u l-ERA kienu merġew, kien hemm Environment and Development Planning Act għat-tnejn li huma. Meta mbagħad kien hemm id-deċiżjoni li jarġgħu jinqasmu, ovvjament daħlet id-Development Planning Act iktar riċenti. Jiġifieri dejjem ikun hemm xi raġuni bla dubju. Li qed insaqsi huwa jekk kien xem pereżempju fl-aħħar aġġornament ta' din il-liġi kien hemm xi ħaġa li forsi hija utli għal din il-konverzazzjoni li isma' di ġeddidniha għax ġrad il-ħaġa li hija kruċjali għal din l-istorja. Le, li ġara ġifiri li ovvjament raġaw nqasmu l-era u l-autorità tal-pjanar. Ġifiri mbagħad kien hemm il-lat li definixxiet l-era. Ġifiri. Dik fil-2016 ġrat dik li nfatmu? Jew ftit qabel ma minn għalija, yes. Sewa. Mela, fil-ġerarkija, mela għandna il-Planning and Development Act. Sewa. Li taħta mbagħad hemm l-SPED li hija din l-structure. Ma ovvjament l-att huwa l-liġi, sewa, ġifieri biex irridu niddistingwu bejn liġi u policy. Naħseb din hija wkoll xi ħaġa li forsi. Hija aktar miasmatika Jiġifieri il-liġi tissettja il-framework biex ikun hemm din il-hierarchy ta' policy making. Għandek l-SPED, għandek il-pjanijiet lokali, u mbagħad għandek ħafna tipi ta' pjanijiet oħra. Jistgħu jkunu dak li jgħidulhom subject plans, pereżempju, ma tantx hemm minnhom, pereżempju yachting study biex jaraw fejn l-aħjar ikun hemm pereżempju xi marinas għall-argument. Ġi fuq suġġetti speċifiċi. Naħseb li nkun qed titlu naqra wisq fil-majnuxa. Let's say, qed inżemmija biss għax parti mill-tipo ta' pjanijiet umbat, wara l-local plans, jiġu is-subsidiary plans, li DC-15, per eżempju, huwa wieħed minn daw is-subsidiary plans. Jiġifieri bħala hierarchy, l-SPED għandu iktar saħħa mill-local plan, li intern għandu iktar saħħa mill-DC-15. Li hija policy. Naħseb li dik hija xi ħaġa forsi li dik hija pratikament dik hija l-ġerarkija.
Eżattament. Sewa. Qabel ma, ok, mela, ħan ipparkja naqra dik il-biċċa informazzjoni. U qabel ma jtlu fil-konverzazzjoni, nixtieq nistaqsik, biex x'inhu l-iktar affarijiet li jinkwitawk kif qed jiżviluppaw l-affarijiet? Naħseb l-inkwitt tiegħi huwa illi issa qed nitkellem kemm naħseb minn l-aspett għax jiena I suppose, nilbes iktar minn kappell wieħed, right? Ġifieri għandi l-prattika tiegħi, l-ispeċjalizzazzjoni tiegħi hija fl-urbanistika u l-ippjanar PhD tiegħi kienet fuq hekk u b'dak il-mod jiena dħalt mbagħad anke biex inkun l-awtur tad-DC-15. Sewa. U għandi wkoll rwol bħala edukatur għax nagħlem l-università. Fej ovvjament nipprova inġonġi it-tlieta li huma flimkien u fl-opinjoni tiegħi meta tkun involut fit-tlieta li huma tibda tirrealizza dawn il-konnessjonijiet, ġifieri tibda tirrealizza li jiena importanti li nallem it-teorija bla dubju ma rrid nallem ukoll l-istudenti il-prattika, ġifieri l-affarijiet on a day to day. Biex huma jistgħu jagħmlu dik il-konnessjoni. U il-prattika tinforma l-policy, għax il-policy jekk tkun miktuba mod tajjeb imma ma tistax timplementa hija inutli. Id-dispjaċir tiegħi allura hu illi wara li jkun hemm ħafna ammont ta' ħin u riċerka biex tinkiteb policy, għax il-policy ma tinkitibx just għax xi ħadd fettillu jagħmilha. Infatti id-DC-15 per domna sentej biex, ktibni sew, imma x'tkellimna ma' ħafna stakeholders u kellna ħafna, konsultazzjoni, eccetera. Illum nara ħafna mill-provizjonijiet tad-dokument irrelevanti għax ħarġu deċiżjonijiet li jmorru kontra il-policy innifisha. Allura tibda titlef dik is-saħħa, tibda titlef il-validità. U di l-istess li ġara bil-local plans, ġifri il-local plans il-lum saru relevanti. Pjanati saħħi iktar tard ma kif isek ħalt fija inti. U għandek dispjaċir għal-mod li nkiteb id-DC-15 li speċjal tajt kieku ktibtu forsi aħjar ma kienx ikun hemm il-fakulta biex il-bord taqbad u tajt isma' dawn ma sanatu xejn minnu ara. ħanaqbdu din l-aħħar folja ta' u l-P35 inġonġu għan fl-imkien u... Ma dikki, eżatt, li d-dokument, ġivi anki biex inti suppost tifhem il-policy fuq l-oli u biex tifhem l-Annex 2, inti tifhem id-dokument kollu. U dik l-issue illi ħafna drab il-policy, it's speċi, kulħadd jażel li jaqbillu minna, right? U jitlef is-sens illi jisma' hemm proviżjonijiet illi actually forsi tilħaq dak l-oli imma f'dal kuntest għax dat dokument huwa purament mibni fuq il-kuntest u l-valur tiegħu, alright? F'dal kuntest ma tilħux, m'għandekx tilħu. Sewa, mela, għal min forsi mhux daqshekk mitla bħali u bħalek ta' din l-istorja ta' DC-15 u tal-Annex 2 u tal-P35 u da palissa qed nitkellem alien language għal daw in-nies. Mela, għatu naqra spjega ta' x'inhu DC-15, l-Annex 2 u ma nafx rajtniex niddibatti l-Annex 2 ma' Stefala biex anka dawk dik il-kwarta speċa. Ma nafx jekk ħanoħorġu il-calculator, però. Xtaqt li kelli calculator dak il-ħin x'dub nagħmel sommu f'moħħi u nħażżes istija. Però speċa ukoll kien biex u qed interpreta mod, jien qed interpreta mod ieħor u speċa ikun tajjeb, mela għena tu spiega ta' fuq xiex qed jitkellmu daw tnej minn nies li għandhom speċa d-xewqa li jifmu din il-ħaġa. Mela, DC-15 huwa. Ok, mela, id-DC-15 inkiteb. L-ewwel nett beda bħala reviżjoni ta' DCs oħrajn, ġifieri mela. Fil-bidu kellna DC-1 tal-88, alright, dak kien l-ewwel DC fin-1988 li kien letteralment a two-pager. Sewa. Eventualment kien hemm id-DC 2000, 2005, 2007 u fit-2013 kien hemm din il-xewqa il-liġi rivedut id-DC 2007. Minħabba ħafna aspetti ġifieri kien hemm serje ta' oġġettivi biex ikun iktar streamlined, ġifieri dak iż-żmien kien hemm ukoll guidelines fuq urban conservation areas li kien dokument għalih. Kien hemm guidelines oħrajn fuq
shop fronts li kien dokumenta liħ. U kien hemm din l-idea li isma' let's try to streamline dawn it-tlet dokumenti. Naraw x'ma ħadimx mid-DCO7 u nippruvaw intejbuh. U nippruvaw naraw jekk hemm affarijiet li ma ħadmux fil-prattika, ġifieri, narawhom. Jiena kont għadni kemm ġejt lura mill-Ingilterra kont spiċċajt il-PhD very much related to this, insomma, u meta saqsawni biex nkun involut, għatilhom fl-opinjoni tiegħi din hija opportunità biex indaħlu daqsxejn urbanistika fil-policy making. Għax sa dak iż-żmien l-urbanistika fl-opinjoni tiegħi ma kienx teżisti, għax il-local plans li kieku huwa forum tajjeb biex iddaħħal l-urbanistika huwa primarjament fuq l-iżvilupp, x'tista' tiżviluppa, l-użi kif qatt qabel u l-għoli, right? Kien hemm ħafna affarijiet oħra li huma neqsin. Pereżempju, il-kuntest tat-triq u l-valur ta' dak il-kuntest. Allura ok, mela hija nieħdu opportunità li ndaħlu loġika ġdida tad-dokument. Id-dokument id-DCO7 il-problema tiegħu fundamentali tiegħi meta kont studjajtu kienet illi kulħadd kienet jażel dak li jaqbillu, però kien hemm issue għalija daqsxejn kbira li kien hemm policies miktubin pjuttost tajjeb, però kellhom parti li qed tiddeskrivi l-policy. Mbagħad il-policy nifisha li kienet bolded text. Jekk taqra id-deskrizzjoni tagħha, jiġifieri the unbolded part, okay? Kwalitattiva immens u tibda tgħid da vera jagħmel sens. Il-policy nifisha kienet qed tiġi interpretata biss f'aspetti kwantitattivi, ġifieri numri, basically. Mela inti kellek sitwazzjonijiet, mhux wieħed ngħin, mijiet ta' sitwazzjonijiet illi kellek permessi li qed joħorġu minħabba l-fatt illi kwantitattivament, okay, kienu qed jirrispettaw il-policies. Imma l-kwalità ma kienitx tajba, right? Issa tgħid li mela, illum għandna sitwazzjoni fejn tejjibna dik għax fir-realtà le. Għax morna qisu għall-istess, milli qed nifhem, issa morna l-istess mod taħsib. L-ispeċ ta' minn flok qed jaraw id-dokument kollu, qed jaqbdu n-numri tal-Annex 2. Yeah, ma dik hija kwistjoni ta' kif wieħed juża id-dokument u kif qed jinterpretah, okay? Kellek ħsieb li id-dokument se jiġi abbużat? Yes, bla dubju. Fis-sens, sfortunatament, it's human nature, dik hu. Jiġifieri illum sfortunatament hemm professjonisti, right, illi, let's say, għandhom reputazzjoni illi tmur għandu għax ħajdurlek mal-policy, you know? I mean, jiġifieri min jagħmel il-flus minħabba fek, which is, I mean, obviously something no one should subscribe to. Biex kienet ċaġa li kienet inti u tfassal il-dokument, kont qed taħseb isma' min jista' jipprova jara kif jilla pazza l-affarijiet biex. Iva, allura jiena pereżempju meta ktibt il-policies, jekk tara il-policies kif huma miktubin, il-policy għandha ħafna drabi kemm parti kwalitattiva u kemm parti kwantitattiva. Ġifieri inti mhux biss trid tirrispetta n-numri, trid ukoll tirrispetta l-affarijiet kwalitattivi. Jiena I made sure illi l-aspetti kwalitattivi jkunu tangibbli. Jiġifieri jiena nutli ngħid importanti li dad-design ikun kompatibbli ma taħdeh, għax kompatibilità taf tfisser miljon ħaġa. Jiena bdejt ngħid, il-kompatibilità x'inhi f'din it-triq? Jekk għandek triq. Mela, l-ewwel net, ibda milli tanalizza triq. Kemm periti actually janalizzaw it-triq, kemm planning officers actually janalizzaw il-kuntest ta' dak l-iżvilupp, I tell you, jekk hemm huwa minimu ħafna. Għax ħafna mill-applikazzjonijiet jaraw sempliċement il-faċċata li tiġi sottomessa in isolation, okay? U anki ċert li hemm min laqqas biss ġifieri jagħmel site visit biex jagħmel proġett, okay? Speċjalment meta ikun dak it-tip ta' template design illi inti bażikament plot, ħararawr u plot ħaltarxin billi huwa l-istess plot, bażikament tista' tuża l-istess design, right? U għalhekk naraw l-istess tip ta' bini kullimkien, irrespective of the context. Jiġifieri jiena rrid indaħħal l-aspett kwalitattiv, mela ngħid pereżempju isma' ir-ritmu tal-aperturi, xi ħaġa tangibbli, il-proporzjon.
right? Affarijiet tangibli, mhux affarijiet suġġettivi, kont attent ħafna biex ma naqax fis-suġġettiv. U dik kienet l-idea illi jinqasam id-dokument f'sezzjonijiet fejn inti tibda mill-kuntest ġeneriku, kuntest kbir, right? Tidħol f'aspetti iktar dettaljati ta' triq, per eżempju, u mbagħad tidħol f'aspetti arkitettoniċi fuq il-kwalità tal-arkitettura u fuq elementi ta' arkitettura. U l-idea kienet illi tibda l-ewwel biċċiet bil-policies to make sure you get the basic things right, proporzjon, etc. Umbat l-aspetti li jistgħu jkunu suġġettivi u li jista' jkun hemm iktar minn soluzzjoni waħda, okay? Affarijiet arkitettoniċi ta' estetika, hemmhekk saru guidelines. Illum hand on heart ngħid forsi misnamilna kollox policy. Għax meta wieħed jiġi biex jiżen il-policies u l-guidance, hemm din l-impressjoni li il-policy iktar importanti mill-guidance, mela jekk hemm il-policy qiegħda speċi satisfied, mela aspetti ta' guidance m'hemmx għalfejn nagħtu każhom. U ħafna mill-aspetti ta' estetika huma infatti guidance. Però jekk qed nifhmek sew, hemm ħafna partijiet anke mill-policy li maħniex nagħtu każhom. Ħa nispjegaw naqra lill-udjenza speċa il-parti li hija kontroversjali ta' dan il-dokument. Reċentament Alex Torpiano, kiteb fit-Times artiklu li fih nikwota qed everybody knows that the application of P35 and Annex 2 indiscriminately to the whole of Malta and Gozo is the reason for the dramatic deterioration of the quality of our urban spaces. Taqbel inti ma dil-istqarrija ta' Torpiano? Partially, fis-sens illi l-Annex 2 huwa interpretazzjoni in meters, okay? Ta' height limitations li ħarġu back in 2006, li ħarġu fil-pjanijiet lokali. Jekk inti tqabbel il-height in meters li kien hemm fid-DC07 u l-height in meters li hemm fid-DC15, jekk wieħed jagħmel dak l-eżerċizzju, alright, jirrealizza illi actually ma kienx hemm din iż-żieda illi kulħadd jaħseb li hemm, il-żieda li hemm il-perċezzjoni li mhux il-perċezzjoni għax nifhem illi kien hemm min prova u jipprova idaħħal kemm jiflaħ solari, okay? Però inti għandek ħafna safeguards jekk lest li tagħti każhom, jiġifieri ngħid tagħti każ il-pjata tal-policy. Eżattament. U anki il-liġi nnifisha u l-hierarchy fejn għandek il-local plan li għandu s-saħħa fuq il-DC15, all right? Illi inti min qed se jiddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar, kemm min qed jiddiżinja, kemm min qed jessessja u kemm min qed jiddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar il-liġi tagħna tagħti il-poter, il-final say lil min qed jiddeċiedi, lid-decision maker sewwa. Hemm biżżejjed safeguards illi inti tista' tilħaq dak il-loli jekk trid, imma tista' ma tilħqux. Mhux hekk. All right? Imma di mhijiex ċara. Għax il-height limitation qatt ma ġi spjegat. So, jekk jieħdu l-height limitation bħala id-dritt tagħhom illi jibnu daqshekk. Absolute ngħidulu aħna, ġifieri il-height limitation huwa an absolute jew huwa a maximum. Jiġifieri jekk taqra kif inhu dejjem miktub, all right, shall not exceed this height in meters. Shall not exceed. Imma, it doesn't mean that it can't be less, or it shouldn't be less in certain contexts, okay? U jekk tara xħarġet l-autorità tal-pjanar, meta ħarġu l-local plans, okay? Meta ħarġu l-local plans, l-autorità tal-pjanar ħarġet local plan interpretation document biex tipprova tispjega ċerti domandi li kellhom in-nies. Okay? U għawek fil-interpretation document hemm indikazzjoni illi il-height limitation, okay, huwa differenti mill-interpretazzjoni li l-Planning Authority ħarġet riċentament f'Circular 2 ta' 24
fejn qed tipprova tarġa' tinterpreta il-heights fil-local plans as heights in meters. Waħda tirreferi għaliha bħala maximum u l-oħra tirreferi għaliha bħala absolute. Mela, ħajkolli nagħmel naqa' refresher jekk jogħġbok Julian. Itfali il-P35 biex derġa' ninkwadra kemm il-ħsieb tiegħi għax għadek kif tajtna ħafna informazzjoni. Għandek raġun. U kemm forsi nista' ninforma l-pubbliku tal-affarijiet kollha li ingħadu u il-kontroversja fejni. Mela, il-P35 li għamel... Tara, shall not exceed. Li għamel referenza li għatol pjano jadi. A building shall not exceed the permissible height. Issa, għawek diġa għanna problema kif il-periti jew il-board jew l-applikanti ma nafx, in-nies qegħdin jinterpretaw l-idea ta' permissible height hija li dak l-oli, dak il-maximum height, huwa id-dritt tiegħek. Meta minn għandi għawek qudiem li huwa l-person li kiteb id-DC-15 qed jgħid li le. Dak huwa il-massimu, però inti tittieħu il-kuntest ta' triq, tal-madwar, ta' material commitments, u ħwejjeġ oħra minn daw. Ħankomplu minn hemmhekk. If I may. Tabbar li naqgħu tibqa' fuq il-page u hekk. Jekk nista' nżid fuq di, però il-deċiżjoni tal-qorti fuq il-kas ta' Santa Lucia hija purament fuq hekk. Sewa, u ħanaslu għalih il-kas ta' Santa Lucia. Ġifieri, it actually ħanibdu l-istorja strengthens this. għax wisni kwita li dan huwa wieħed mill-iktar podcast tekniċi li ħanamel f'ħajti u l-għet nipprova nieħdu kemm jista' jkun nikolli l-jum fan gidma. Mela, as established, a building shall not exceed the permissible height as established in the local plans. So, the permissible height in the local plans, which shall be interpreted according to Annex 2 of this document. Such height shall be measured from pavement level along the frontage of the building from the highest street level. Mela, issa għawek huwa il-point of contention tagħna li diversi drabi insomma fuq dal-podcast id-dibattejna. Mela, fl-Annex 2 inti għandek per eżempju il-local plan għawek tajdlek li jista' jkollok għas-saħħa tal-argument 3 solari. 3+ li tfisser 3+1. Eżatt, li tfisser fil-verità 3+1. Il-penthouse dak dejjem addizzjonali. Eżatt, imma it-3 fl-ewwel kolonna jfisser 3 plus il-penthouse qed nifhmu sew. Mela, fid-DC-15, fl-Annex 2 tad-DC-15, sawa, dawk il-heights in meters dejjem jinkludu il-penthouse, il-setback floor, najdulu, let's say il-penthouse, u l-opra morta tiegħu. Jekk qed nifhem, jekk dak id-dokument fimtu sew, naħseb by this point fimtu sew, l-ewwel kolonna hija isma' jekk inti kellek 3 solari fil-local plans, mela issa skont l-Annex 2 jekk inti ferja fej kien hemm is-semi basement, mela tista' tibni 17.5 meters. Eżattament. Dawk it-3, però fil-local plans, importanti li nifhmu wkoll li ma jfissrux biss 3 solari, imma dejjem fissru 3 solari u washroom li eventwalment saru 3 solari u penthouse. Semmek bilna? Iva, għax il-penthouse ħareġ fit-2007 fid-DC-07. Dak il-dokument ta' din il-possibilità illi jittella penthouse fuq is-solari li kien hemm motijin fil-local plans. Issa, il-point of contention qiegħed illi 17 meters and a half ma jagħmlux 3+1, imma bil-liġi tas-sanità tal-lum jagħmlu 5. Fil-verità 4+1. Is-17.5, so, jiet fil-kas ta' 3+ semi-basement. Is-semi-basement kien dak is-solar illi fl-opinjoni tiegħi kienet wieħed mill-ikbar żbalji li qatt sar f'dal-pajjiż. Fejn it-toroq tagħna f'daqqa waħda u r-ritmu tagħhom u anki il-loġika orizzontali tagħhom f'daqqa waħda nkisret għax iddaħħal das-solar li mhux solar sħiħ imma kważi solar ta' xi 2.1 meters. Fejn inti tinżel għall-unit. Hemm ħafna semi-basements, right? F'kundizzjonijiet anki ta' dawl u ta' ventilazzjoni illi, mhumiex ta' kwalità. U bil-konsiderazzjoni li mbagħad biex inti taċċessa il-ground floor għax huwa mall li da' 2.1 meters,
Irid ikollok dak it-taraġġ wieqaf li naraw again f'ħafna proġetti li nbnew dan żmien. U r-raġunament tagħna kien, isma', da semi-basement li kisser fl-opinjoni tiegħi u ta' nies oħra it-toroq tagħna u li huwa kważi solar, frankament, mela might as well intuħ jiġi solar, ġifieri minn 2.1 jiġi ftit iktar, right? U nżommu il-loġika tal-ground floor. U ma ndaħlux dal-in-between, space illi verament ma jaħdimx u ma jżidx kwalità lit-triq, anzi jikkrea spazji. Jiġifieri, it-3 plus semi-basement mela 3 dal-kważi solar sħiħ sar 4. Il-plus 1 dejjem kien hemm. Sewa, il-penthouse dejjem kien hemm għax kien biex kien hemm dil-interpretation minn washroom li saret penthouse. Pratikament. Jiġifieri, fil-kalkoli tiegħek, inti qed tgħid li d-differenza hija metru essaġġ. Ġifieri jekk inti kieku kellek taqbad dak is-17.5, okay? Sewa. Tneħħi metro. Opra morta. Metro opra morta, ejja. Tla' nerġa' niftħu l-każ. L-għoli fuq it-triq huwa dejjem dak il-ħajt li għandek minus 3.4, okay? Dak jitik 14.1. Issa, Erġa' sorry. Mela, dak is-17.5 minus 3.4 li huwa id-differenza bejn l-opra morta tal-penthouse u l-opra morta tat-triq, tal-faċċata tat-triq, hija 3.4. Mela l-għoli tal-faċċata tat-triq hija fil-kas ta' 17.5, 14.1. Sewa. Minn dal-14.1 inti suppost tnaqqas metro pramorta. Dak il-metru suppost qatt ma jintrebaħ ġol appartamenti, dak irid jibqa' opra morta għal bejt. All right? Issa, kemm diġi tirrispettata f'proġetti is another story. Okay? Imma jekk hija għandek skont din il-policy, all right? Trid tneħħi mela jibqalek 13.1. Issa, jekk tneħħi il-bejt ta' dan it-terrazzin tal-penthouse biex ngħidlek, okay? U il-bjut in between, all right? Mela għandek, jekk trid tkun preċiż, trid tneħħi ġeneralment around 35 centimeters għal-konkrit, għal-bejt tal-konkrit u il-finishes għal-qlib, okay? Tat-terrazzin. Umbat, ġeneralment inneħħu 32.5 centimeters, ġifiri a slab of around 20 centimeters u jisu 5 pulzieri finish. Okay? Jekk tamila l-kursar u tamil division by 4, toħroġ 4 solari bleżat. Ma toħroġ iktar. Okay? U din hija importanti għax fit-3 plus basement umbat. Right? Sewa. Li huwa il-16.3. Jekk tamil dal-eżerċizzju, again, tispiċċa illi ma tistax iddaħħal 4 solari. Actually. Aqqas 3 plus 1, ġviri. Le, la 3 plus 1 u laqqas 3 plus basement. Pero xġara wara dan. Sena wara ġiet riveduta is-sanità minn 2.75 għal 2.6. Okay? Il-1 meter opra morta. Eżom, inti konta taħdima fuq il-2.75? Askur, meta Għax inti ta' żmien kont qed tagħmilha bit-2.75. Actually, jiena ma rridx naħdem bit-2.75, jiena rrid naħdem ftit iktar mit-2.75, għax il-2.75 bleżat. Ġifieri jiena rrid nagħmel allowance għas-soffitti, right, biex inti jkollok jkollok l-ispazju ta' ġewwa li jaħdem. Mela, meta U mbagħad ħarġet il-liġi ta' sanità xi 6 xhur wara li dak il- Però di qatt ma kienet intenzjonata illi jinħadem bil-minimum tas-sanità. Jiġifieri il-policy tajlek iva importanti li ma tinżilx inqas mill-minimum tas-sanità. Sewa. Imma kif nara jien, right? U kif dejjem rajta, jekk inti l-local plan għandek, number of stories, u taf li l-local plan għandu s-saħħa fuq id-DC-15. Id-DC-15 kull ma jagħmel qed jinterpreta ħulek in meters. Ma jfissirx li inti f'daqqa waħda kellek 5 solari għax bis-sanità ta' 2.6 u taħdem bleżat jitlulek 7 solari, mela għandha tkun 7 solari. Għax inti xorta għadek marbut mal-local plan. Inti bqajt temmen fil-ġerarkija li il-local plan. Għax il-ġerarkija ma tijiex iktar importanti
policy li kont qed tikteb Għax inti. il-ġerarkija tilek il-liġi, u frankament il-liġi hija fuq kollox. Ġifieri il-liġi minn hemm trid tibda. Għalhekk Inti taħseb importanti. li meta qed id-DC-15 Annex 2 qed tiġi interpretata b'mod illi fl-importanza tisbo il-local plans qed tinkiser liġi. Jekk mhux qed tirrispetta il-numru ta' solari, Iva. iva. U naqbel ma l-interpretazzjoni tal-qorti f'dan is-sens, illi għamlet infatti referenza għalija. Right? Issa, Nistgħu nistaqsu naqra okej, mela għax daw mijiet ta' drabi ma saret din l-interpretazzjoni. Iva. U il-liġi ta' til-fakultà illi issir interpretazzjoni. Issa din hija argument ieħor. Mela, Okay. nistaqsi il-mistoqsijiet kollha li għandi fuq il-dossier Annex 2. Mela, Annex 2 kienet ma kienitx aqqas parti mid-dokument konsultattiv li ovvjament f'ħafna nies, NGOs, eċetera, għanqlet ħafna teorija ta' konfoffa u qed tiġi mistura għax nafu x'tista' tagħmel di, speċjal kif tista' tiġi kif da dokument jista' jiġi abbużat. Għalfejn ma kienx parti mid-dokument ta' konsultazzjoni. Onestament, risposta fuq hekk ma nafx intik. Really, għax, għalija ma kien hemm xejn ta' sigrit fuqha, għax jekk tara din it-table u tara t-table ta' height meters ta' DC07, dit-table kienet diġà hemm, ma kienx bħala annex, kienet parti mill-policy tal-building heights. U jekk tqabbilhom, naħseb importanti li jekk għandkom xi possibilità li nqabluhom. Ta' DC07 u DC15? Eżattament. Tara illi they relate together. Ġifieri jinnaf, jekk issib it-table ta' 3 plus semi-basement, if I'm not mistaken, ħassib li huwa 14 meters. Tinsiex, dik it-table teskludi l-penthouse. Jekk inti tneħħi 3.4 mis 17.5, tiġi 14.1 meters. Ġifieri, all right, forsi saret correction ta' 10 centimeters, imma ġifieri, it's the same. Dik it-table kienet diġà teżisti. Dak li kien hemm miktub fil-P35. Erġa' mur li waħda l-P35 ġu jekk jogħġbok. Mela, dak li kien hemm miktub fil-P35 għalfej Torpjano nsibu daqshekk problematiku. The building shall not exceed the permissible height as established in the local plans, which shall be interpreted according to Annex 2 of this document. It is an interpretation in meters. That is all it is. U di l-interpretazzjoni in meters kienet diġà teżisti minn sena wara local plans. Okay? Li għamlet differenti id-DC07, okay? Li hand on heart, potenzjalment kienet tejn, kienet jekk kienem id-definizzjoni ta' l-oli ta' solar. Id-DC07 poġġa l-oli ta' solar as being minalija xi 3.2 meters. So, 12 filata, let's say, li, you know, Tradizzjonalment konna nibnu li konna nibnu, li tagħmel ħafna sens f'pajjiż fejn inti tiddiżenja, eżattament, inti l-arja titla, l-arja suna, right? Ġifieri di l-fissazzjoni li nibnu u anzi hemm min jgħid anki 2.6 ħafna, għax l-Ingilterra 2.4 per eżempju, ma l-Ingilterra il-bżonitu ma differenti, u għakċu għontu ħit, ġifieri trid iżżomm kemm jista' jkun kumpat. Anyway. Ġifieri I suppose dik kienet forsi tejn biex wieħed jgħid isma'. Le, mela f'din it-table irridu nżommu dal-oli tas-sular f'moħħna, right? U aħna għamilna referenza s-sanità, però għamilna referenza l-local plan u again, ġifieri mhux biex nirrepeti li l-nifsi, imma għalija il-liġi hija assoluta. Ġifieri il-liġi minn hemm trid tibda. So ġifieri jekk l-Annex 2 kif tinterpreta inti, mhux inti, ġifieri kif wieħed jinterpreta u jħares lew jimmanipula naqrem naqalaw minn 3+1 joħroġ 4+1, inti tifhem u naħseb il-liġi tgħidlek illi isma' ma tistax toħroġ minn 4+1 sabiħ għax hawnhekk il-local plan tgħidlek 3+1 u inti streħajt fuq speċa il-liġi għax teżisti speċa dik.
teżisti u għandha iktar saħħa mill-policy. Tħoss li stajt tagħmel xi ħaġa oħra biex forsi. Le naħseb din il-definizzjoni ta' x'inhu solar. Maybe that could have helped. Verità. Imma mbagħad mhux xorta naħseb kienu l-interpretazzjoni tagħhom kienet tkun le ma s-sanità tħallik tagħmlu 2.6. Anka speċa tkompli żid mal-idea ta' konfoffa hija il-ħsieb illi tipo 6 xhur wara f'daqqa waħda l-istess nifhimha x'ismu tal-ippjanar. Nifhimha. 2.75 għalek le 2.6 tista' tdaħħal Nifhimha oħra. għax jekk tagħmel l-eżerċizzju fit-3 plus basement, Sewa. okay? Bit-2.75 u bil-1 meter of pramorta li suppost iżżomm ma kienux jitlu 4 solari. Nafax konta ħdimta ġifri biex inkun ċert illi l-4 solari jitlu biss fit-3 plus semi-basement. Għax jiena il-lan kien to replace the semi-basement. Fit-3 plus basement ma kienux jitlu. Illum jitħlu għax taħdem bleżat 2.6, laqqasem local soffit, bażikament, ħafna drabi, u l-1 meter illum hemm interpretazzjoni illi ma ssibix fil-policy illi inti tista' tirtira laqwa li ma taqbadix f'dak li jgħidulu s-sightline min-naħa l-oħra tat-triq, okay? U dak il-1 meter tirbħu internament. Imma qatt ma kienet, ġifieri jekk tkompli tiscrollja fil-policy P35 tara diagram għax jiena amment ħafna bil-grafika illi mhux klim biss, kif kienu policy documents oħrajn. Li jiena ngħid isma' din il-1 meter qatt ma tista' toħodha internament, dejjem tibqa' hemmhekk. Imma jsiru interpretazzjonijiet, jitħallew ċertu proġetti jiġu approvati, u mbagħad Jinħoloq preċedent. it sets u l-policy tiġi relevanti minħabba f'daw is-sitwazzjonijiet. U bħal dawn hemm ħafna sitwazzjonijiet oħrajn fuq policies oħrajn. U dan jekk tajli x'inhu d-dispjaċir tiegħek, ovvjament. Jiġifieri llum jiena awtur ta' policy fejn parti minn dokument, whatever, okay, huwa irrelevanti minħabba li id-deċiżjonijiet ma rispettawx dawn il-proviżjonijiet. Imma kif il-board tista' tagħżel illi żomm ċertu partijiet mill-policy Mela, u oħrajn tarmihom? Forsi xi oħra li naħseb ta' min wieħed jikkjarifika għal min ma jafx hija illi il-liġi tagħna tagħti il-possibilità illi tiddevja mill-policy. Okay? Mhux il-sistemi tal-pjanar kollha tad-dinja huma hekk, anzi huma minoranza, ġifieri aħna għandna s-sistema Ingliża. Jgħidula a discretionary planning system, jiġifieri li inti u jekk tara l-artiklu tal-liġi tagħna tgħidha li meta wieħed qed jieħu deċiżjoni jrid jagħti kemm a regard to plans and policies. Imma wkoll aspetti oħra, dak li jgħidulhom material considerations, mela konsiderazzjonijiet li huma materjali biżejjed illi inti jekk hemm bżonn iva tiddevja mill-policy. Fin-92 meta kellna l-ewwel liġi tal-ippjanar kienet miktuba hekk. At one point meta bidlu l-liġi naħseb meta kien hemm il-merge, kienu bidluha, kienu kitbuha li l-ewwel il-pjanijiet u l-policies. Jekk ma tistax issib deċiżjoni b'dawk, u mbagħad tapplika material considerations. Infatti l-Ingilterra kienu għamluha wkoll ftit qabel u kienet tissejjaħ a plan-led discretionary system. Ġifieri xorta discretionary imma li tibda mill-pjaniet. Illum bil-2016 Act we went back to the 1992. U di għandha s-saħħa għax il-pjan u l-policy mhuwiex a legally binding document. Ġifieri mhuwiex enshrined, alright, kif huma pereżempju iż-zoning plans tal-Amerika u ħafna pjanijiet f'sistemi dak li jgħidulhom regolatorji. Okay? U din hija toħroġ mingħajr ma nkunu teoretiċi. Li tagħti ħafna saħħa l-bord. Iva, tagħti wkoll iktar flessibilità in fairness, jiġifieri llum hemm ħafna riċerka fuq sistemi ta' pjanar li huma regolatorji fejn għandek ma stringenti ħafna. Imma għandek ċertezza, infatti jgħidu la legal certainty, imma flessibilità zero. U llum ħafna pjanijiet ħafna sistemi ta' pjanar rade qed jippruvaw ikunu iktar flessibbli, okay? Daw jafu x'ġara b'Malta jew.
Le, ma Xaħat jibbatilhom email. Il-problema li kultant- L-outcome mhux tajjeb u fl-aħħar mill-aħħar. Iva, imma jekk ikollok situazzjoni fej pereżempju għandek master plan definit li huwa strett, ok? Umbat għandek il-potenzjal ta' żvilupp, let's say, ta' investiment f'lokalità, all right? And post il-kriżi kollha li kellna f'din id-dinja, li kollok investiment ġo Infrastruttura ġo belt. It's not something esattament, all right? Jirrealizzaw illi kieku kellhom iktar flessibilità, kienu jakkomodaw. Actually, taf xi jagħmlu ħafna sistemi jakkomodaw u mbagħad ibidlu l-pjan wara. Li għalija huwa even worse actually. Il-lapazzat. Però mela, qabel ma nippruvaw nsolvu l-problemi tad-dinja. Nibdew bil-planning authority tagħna. Mela Julian ilu jipprova jurini jekk l-opra morta, id-diagram tal-opra morta u dak il-korrett. Ħalli nkunu nistgħu intellaw u nagħmlu. Ekku. Nagħmlu. Fil-każ għalek Gilbert inti li qed tedit jaħdiet faħħa naqra qabel. Waqt li nkunu qed nitkellmu fuq il-biċċa xogħol tal-opra morta tiġi tirata, eċetera, eċetera. Grazzi. Mela. Ok, mela, inti jettajt il-mod li aħna nirregolaw li pjanar f'Malta huwa discriminatory consnajlek. Discretionary. Voldiri. Element ta' diskrezzjoni. Tati ħafna iktar libertà l-board, il-board di ma tridx tibqa marbuta mal-policies kollha. Nifhem sew? Infatti l-assessment jintem with a recommendation to approve or to refuse, il-board jista' jew jaċċetta dik ir-rakkomandazzjoni tal-case officer jew imur kontrija. Right? Sewwa. Trid nitkellmu naqra fuq kif tittieħed deċiżjoni ħalli nifhmu naqra dan il-proċess. Mela, inti għandek il-liġi li tistabbilixxi l-awtorità. L-awtorità għandha il-jett jew l-obbligu illi tejn il-pajis jippjana ruħu. Ġviri, l-autorità għandha żewġ funzjonijiet, right? Billi għandna autorità waħda biss. Ġviri, waħda hija dak li jgħidu l-development control, all right? Bażikament il-proċessar ta' proposti ta' applikazzjonijiet, ok? Mbagħad hemm il-forward planning, ġifieri fej suppost wieħed qed jippjana għal-futur, right? U din l-autorità għandha sezzjonijiet li tagħmel it-tnejn li huma, ġifieri toħloq dak il-forum u dik il-viżjoni u dawk il-policies biex wieħed jipprova to try and preempt, you know. Kultant ovvjament tagħmilhom b'reazzjoni, sfortunatament, ġifieri ħafna drabi il-policies joħorġu minħabba reazzjoni għal xi ħaġa. Right? Imma mbagħad għandek l-aspett ta' development control. Ġifieri l-awtorità hija huwa xogħla li tgħinna nippjanaw il-pajjiż biex inġestixxu l-art tagħna. Issa biex tagħmel hekk għandha ċertu ammont ta' pjanijiet u policies illi tħares lehom kultant ta' ġorna, eċetera, eċetera. U mbagħad hemm din il-famuża board, qed nifhem sew. Ġifieri hemm wieħed kbir li jieħu major project, eċetera, u mbagħad għandek il-kummissjonijiet iżgħar wieħed li huwa Urban Conservation Areas u Outside Development Zone u liħor huwa schemes. Fil-development, sorry, fil-żona tal-iżvilupp, let's say, ġviri, ovvjament mux għudizet, u imma outside the conservation area. Jkunu residential, commercial, industrial, kolla la darba jkunu edin fl-iskema u mumiex proġetti massiċi, jett nifem sew? Eżattament. Ġviri, li huma l-maġġoranza nassumi. Iva. Ġviri, għat netkellmu fuq 4 bordijiet, għat nifem sew? Il-tlieta propjament. F'xejn baża hemm il-board ta' regularizations, għax imbagħad hemm l-aspett ta' regularization, jekk inti trid tagħmel regularization ta' proprjetà tiegħek. Ġifieri that will make the forward board. Min speċa minn daw il-boards kontok għandha l-ikbar impatt fuq kif qed jiġi żviluppat il-pajjiż? Probabbli il-kummissjoni tal-iskim. Għax il-maġġoranza tal-applikazzjoniet edin hemm u l-maġġoranza ta' daw il-pencil development biex ngħidlek, sewwa ta' daw il-twaqqih ta' żewġ solari u blokka minn floka jaqgħu taħtom. Tajjeb li ngħidu wkoll illi
meta kien hemm iddaħlet il-liġi fit-2016, Sewa. iddaħħal proċess ieħor. Dak li jgħidulu summary application. Jekk inti għandek blokka sa 15 minn għalija, sa 15 l-appartament, okay? Inti il-proċess tiegħek flok mid-ġurnata tonqos għal minn għalija 42 days. Il-consultation period tonqos ukoll. Jekk inti you adhere to all the policies, bażikament, ġifieri ilaqqas titla to a board sitting, ġifieri tiġi deċiża minn wieħed minn nies tal-Kummissjoni. Tal-Kummissjoni jew tal-Kumitat? Commission jgħidu, Planning Commission. Li huma l-board. Il-board Planning Commission huma l-istess ħaġa. Iva, Planning Commission. Fl-opinjoni tiegħi din ma jeniċ is-sitwazzjoni għax inti bażikament għandek istra maġġoranza ta' daw il-blokok ta' 5 units biex ngħidlek. Illi jaqgħu bħala summary. Jiġifieri pereżempju l-SSCR bħala dizin laqqas hemm ċans li jsir f'dan il-perjodu daqshekk qasir. And it's literally a checklist. U jkun bniedem wieħed illi jieħu deċiżjoni jekk il-permess. Dejjem ikun hemm l-assessment, ovvjament. Tal-case officer. Ovvjament. Mbagħad ikun hemm iva, ikun hemm. U jekk il-case officer jagħmel iċ-checklist hija sma' b'din il-plot fiha d-daqs, qiegħda f'din If it adheres to policies. Jagħmel rakkomandazzjoni u l-bniedem li qiegħed fuq il-kummissjoni jara r-rakkomandazzjoni u jgħaddiha. Għalija dik ikkreat parti minn dil-problema u kol. Għalfej tara problematika? Għax memx ċans biex jisir assessjar dettaljat ta' dizin, fl-opinjoni tiegħi. Diġà diffiċli f'mid-ġurnata, sepp wara f'42 ġurnata. And it's literally a checklist, ġifieri inti bażikament iħarsu lejn l-aspetti hemmhekk żgur qed jaraw l-aspetti kwantitattivi tal-policy. Dawn id-deċiżjonijiet kollha li tieħdu ovvjament naħseb fl-aħħar 10 snin kellna boom tal-kostruzzjoni u tieħdu allura ħafna deċiżjonijiet. Daw id-deċiżjonijiet kollha li ttieħdu kien hemm xi tip ta' counterboard, xi tip ta' entità oħra li qed tiċċekkja isma' naqbdu sample ta' daw id-deċiżjonijiet inħarsu lejhom u naraw li daw il-boards qed jieħdu deċiżjonijiet tajbin. Ma naħsibx le, not that I am aware, ġifieri jiena naħseb. Il-liġi ma tobbliga xi ħaġa hekk? Le, ma tobbligax. Di tara stramba? Nara problematika, ġifieri ma narajx meta forsi wieħed jikkritika kif isir l-ippjanar. Għalija din hija waħda mill-ikbar kritiċi li għandhom isiru, fis-sens illi memx stock taking tal-cumulative impact biex ngħidlek ta' daw il-deċiżjonijiet bażikament individwali. Meta mbagħad iżżid layers oħrajn, per eżempju parkeċ jew noqqas ta' parkeċ, dipendenza fuq kartiġi jekk nitlu mobilità nistgħu nagħmlu diskussjoni ġast fuq il-mobilità. Again, għandek impatt, ta' daw il-ħafna deċiżjonijiet individwali. Huma deċiżjonijiet illi fl-aħħar mill-aħħar qed ibidlu the face of the urban fabric biex ngħidlek, so qed ibidlu it-tipoloġiji li hemm. Qed jikkrew distakk ikbar bejn x'jgħid il-local plan u x'hemm illum on the ground li intern il-local plan tagħmilha inqas u inqas relevanti. U meta dejjem ngħid kemm fuq DC-15 u kemm fuq local plans, the worst thing you could have li għandek policy li hija relevanti. Għax jekk hija relevanti mbagħad tiġi ovvjament bla saħħa u klieli min qed japplika u min qed imur fuq il-board biex jagħmel l-argument ħajuża il-commitment, all right, li aħna għamilna l-ewwel policy tad DC-15 hija fuq extent of commitment, niddefinixxu l-commitment. Tista' tina definizzjoni ta' xi tfisser commitment? Il-commitment fisser li jkollok xi ħaġa mibnija legalment permess. Jew inkella il-żvilupp li għadu ma sarx, però li għandu permess validu, okay? Għax il-permess għandu validità ta' 5 snin, jista' jiġi mġeddet.
Ġifieri għandek xi ħaġa li teżisti fiżikament, legali, okay? Jew li għandha permess legali. Mela hemm a third definition, hija policy P1, l-ewwel policy literalment tad-dokument. L-idea kienet li nagħmlu definizzjoni ta' commitment ħalli ikun hemm relazzjoni mal-kuntest. Il-problema x'inhi? Il-problema hi li ovvjament din il-policy tintuża wkoll għalija tiġi abbużata, frankament, biex tiġġustifika pereżempju tip ta' diżinn ta' kwalità baxxa. Li inti tajt isma' f'din iż-żona jekk tara l-binjiet miegħi ħataqbad fuq id-diżinn jekk tara l-bqija ta' triq kif inhi. Mela radem milli ngħid isma' hija nieħu l-opportunità biex nibda xi ħaġa differenti. Le qed nuża l-commitment biex ngħid isma' u hekk m'hemm bżonn ta' effort għax x'ismu. U naħseb bla ma trid jekk tkun forsi fuq bord qed tiddeċidi u tara ċertu kuntest medjokri, naħseb tħossok inqas, ħati illi tajt u hija dem mhux se tagħmel differenza, frankament, at this point. Which obviously hija ċirku li vizzjuż. Li huwa stramp li xi ħaġa li hija daqshekk fundamentali għal kif is-soċjetà tagħna qed tiżviluppa, xi ħaġa li timpatta kemm l-estetika dak li nħarsu leħ, kemm id-densifikazzjoni tal-komunitajiet tagħna li huma affarijiet li llum huma fost l-aktar affarijiet primarji li l-Malti issib problema li jirrabjawh, li jiffrustrawh u naħseb li għal ċertu nies li jiddepressawh ukoll. U insiba stramba ħafna jien kif ikollok board li tieħu deċiżjonijiet. Fine, tajjeb, u inti tajt isma' tajjeb li jkun hemm naqra diskrezzjoni, għalkemm forsi wieħed jista' wkoll jikkwantifika kemm għandha tkun din id-diskrezzjoni, jekk għandix tkun diskrezzjoni totali, jew ma nafx hemm xi sistemi aħjar, ovvjament inti l-esperta u hekk mhux jien. Però la darba huma deċiżjonijiet li qed jimpattaw il-ħajjiet tagħna u l-ħajjiet tat-tfal tagħna fl-aħħar mill-aħħar, tipo xi żobb ħanħallu b'daqq tal-pajjiż. Kif jista' jkun m'hemmx entità oħra li qed tagħmel audit biex ta' deċiżjonijiet li qed jittieħdu li ma tidħolx fil-files tagħhom rajt ħanara x'għamil din. U tara għax fl-aħħar mill-aħħar biex għajnej tipo kulħadd għajnejh fuċċu. Ekku. Kulħadd joħroġ barra jgħid Madonna x'ikruaw. Problema hawn x'imkien. U l-ħasra hija li actually il-fatt li għandna din is-sistema ta' diskrezzjoni iktar u iktar tagħti s-saħħa lil min ikun li jgħid isma' vera li potenzjalment tilħu dan l-oli, imma għandi il-fakultà illi ngħid minħabba dan il-kuntest li għadu mhux żviluppat, let's say, m'għandikx iktar minn sular għall-argument jew m'għandek xejn. Jiġifieri id-diskrezzjoni tajba f'dan is-sens u għalhekk sistemi oħra ta' pjanar qed jippruvaw idaħlu b'xi x'inhu l-incentive structures biex ma id-deċiżjonijiet ma jittieħdux kif tixtieq tagħmlu inti? L-incentive, arġaj li. X'inhu x'taħseb li huma l-incentive structures biex fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet mhux qed jittieħdu kif jixtieq li jittieħdu Antwan, qed jittieħdu mod ieħor, il-kontra ta' dak li jixtieq Antwan. Naħseb, it's a multitude of reasons, ta' ġifieri fl-opinjoni tiegħi din naf illi jkun hemm a counter opinion għalija, imma jiena dejjem ħsibt u emmint u għadni żallum illi il-height limitation huwa massimu li tista' tilħaq, mhux assolut. Imma l-interpretazzjoni dejjem kienet illi huwa the absolute. Hemm misconception oħra illi hemm id-dritt għalih da. U dritt m'hemmx. U din hija misinformation papali. All right? Li kultan nabda ngħid potenzjalment anki min qiegħed fis-sistema ma jafx li m'hemmx dan id-dritt. Inti the only development right you have hija jekk għandek permess u għandek id-dritt tatwa dak il-permess. Jekk għandek permess validu, all right, li ġi konfermat, għandek id-dritt tagħmlu. Imma l-local plan waħdu ma jtikx dritt. Il-local plan ma jtikx, ġifieri, jekk illum hemm local plan tista' tagħmel erba' solari, imma
għada jien ħabba raġunijiet orajt, isma' din iż-żona li għada żewġ solari, ħanħallija żewġ solari. Mela neħħejt, ma neħħejġ drittijiet, ħadd ma jista' jiġi, no one can sue the government jew il-planning authority għax neħħejnilu dritt, għax ma jeżistix da dritt. U sfortunatament, it's not the the information out there, ġifri, hemm din l-expectancy, li speċi, jek taħdejja mela, jina għandi dritt namela u koll. It doesn't work like that, le mhuwiex. Għax il-pjanijiet jimbidlu konstantament. Alla ħares ma jimbidlux konstantament. I mean, bliet barra minn Malta jirrevedu l-pjanijiet tagħhom every couple of years biex jagħmluhom iktar relevanti. Mhux iħalluhom kważi 20 sena mingħajr reviżjoni. Li qed nipprova speċ ta' nasal għalih li forsi flimkien nistgħu nifmu għalfejn qed ikollna l-ar xorta ta' riżultati, speċ ta' għandek dawn il-policies kollha. Il-policies huma ftit suġġettivi, discretionary, però isumbat meta naslu biex nagħmlu l-aħħar noddu s-somma dejjem nażlu l-ar riżultat. Mhux neċessarjament dejjem, imma r-riżultat huwa r-riżultat. Hemm ukoll naħseb the inevitability. Jiġifieri jekk jiena, bat plot ta' 5 metri, ta' 6 metri, li kienet tajba bħala wisa għal dar ta' żewġ solari, okay? U ħantella blokka. X'nista' nagħmel f'plot li hija dejqa u twila, really? X'nagħmel? Nagħmel il-layout l-eluf ta' appartamenti għawder. Il-living dining qoddim mela fetħa kbira gallerija fuq gallerija, right? U il-bedrooms wara jekk għandi biżejjed wisa jekk l-erit indaħħal internal yard. All right? U l-bedrooms fuq l-internal yard. Kuritur twil, imdallam, ħafna drabi. Ġifieri jekk għandi plot ta' 6 metri, 20 metri, whatever. I mean, there is so much you can do. Ġifieri hemm dak l-aspett ukoll. Ġifieri frankament, it's an outcome illi tistenna li ħassib sakemm inti lil min ikun tajt, isma' you know what? Le, inqas minn żewġ plots ma tistax tiżviluppa biex inti tikkrea xi ħaġa surit in-nies, frankament. Jekk trid li forsi tilħaq dal-oli, forsi jkun abbinat ma' dak l-aspett. Mela jekk inti ħatibqa' b'dak il-plot biss, mela you know what? Le, mela sa żewġ solari, jew at most t-tielet solar. Hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jagħmel, hemm dak li jgħidulu mingħajr ma nkun wis tekniku ma ir-relazzjoni bejn l-għoli tal-bini u l-wisa tat-triq. Dak jgħidulu l-height to width ratio. Li suppost dan policy P4 li suppost l-għoli fil-conservation areas jiġi kalkulat b'dan il-height to width ratio calculation li nassigurak ma jagħmlu ħadd. Okay? Għalkemm hija policy. Hemmhekk another example ta' policy illi ma tiġix actually attwal. Teoretikament jistgħu jaqbdu l-policy kollha ma jħarsu xejn lejha? Iva u le fis-sens. Inti. Ifhem. Mela, hemm aspetti fej hemm policies li llum huma relevanti, kemm fil-local plan u DC15 li inevitably ġvina enut li ktibt policy li tgħid li is-setback at penthouse level jibqa' jiżdied skont dan il-prinċipju tas-sightline biex inti ma taqbdux fit-triq. Jekk f'daqqa waħda at some point in time kien hemm deċiżjoni illi jiġi kkapjat, illum il-distanza tas-setback hija kkapjata at 4.25. Forsi kien hemm xi qaddis at some point in time illi kieku rtira iktar ma kienx idaħħal il-flat, ma nafx. Qed nispekulaw iktar ġifieri, ma at some point naf illi ġiet ikkapjata at 4.25. Iġveri il-policy l-lum li tajt tista' tibqa' sejr 5 meters, 6 meters, irrelevanti. Mela, dak l-aspett laqas biss jaħarsu leħ, għax inti taf illi minimum 3 meters, maximum 4.25. Imma il-floor to height ratio u żgur għalla għandi bżonn kafe ieħor, żgur għalla għax ximdejt tagħmel il-ġeometrija tar-resided floor issa moħħi. Naf li naħseb għajni għamlu biex ma moħħi skwinti għajk, għamel waħda. Isma dal-kafe tijaj jew tijak? Għasab tijak kien jima mistajtus ta' kisa. Ġit, ta' fatu eżatt fin-nofs tal-mejda, kisek fejt titfall umbrella. Għalija kien jikon ġaħattu. Inti tit kafe jew. Issa nieħu. Għamel tnej, ġa.
Qabel wieħed għalija wieħed għalija wieħed għal Antwan, espresso tajjeb. Tajjeb ħafna, thank you. Mela. Grazie. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Jieni naħseb parti mill-problema huwa li il-poplu spiex ta' minn għalih u sa ftit ilu anka jiena kont minn għalija. Illi spiex ta' jekk inti għandek l-art u l-art il-local plan tiddettalek spiex ta' li dak tista' tagħmel biha. Biex dak huwa dritt tiegħi la darba akkwistajt din l-art. Sewa. Issa, il-politiku però ma jagħmel xejn biex jiddiswadik mill-fatt li inti għandek dan id-dritt. Għax ikun political suicide. Għax hemmhekk nitlu mbagħad fl-idea ta' x'jiġifieri l-dak tajtu li ma tajtniex bleda dritt ta' kulħadd biex ta'. U jekk nista' nżid magħha din għax qabel bdejt argument u in hindsight ma spiċċajtux. Illi il-local plan interpretation document li ħarġet l-awtorità sena wara l-local plans, okay? Kienet actually tajt illi inti trid iżomm mal-oli li jgħidlek il-local plan. Jiġifieri hemmhekk l-interpretazzjoni kienet iva, it's an absolute. Minn dak id-dokument biss li joħroġ. Li da dokument? Right? Jissejja local plans interpretation document. U daħareġ qabel jew wara? Le, biex jgħin l-interpretazzjoni tal-local plans, ġifieri wara. Qabel jew wara il-DC-15? Le, qabel. Da sena wara l-local plans. Ftit wara local plans. 2007 minn għalija. Pero riċentament kien hemm ċirkolari meta ħarġet iċ-ċirkolari fuq li tintuża l-ġebla u dex. Kien hemm ċirkolari oħra, 2 ta' 24. U din qed tgħid, jiġifieri, illi tirreferi għall-oli bħala the maximum height. Jiġifieri issa jekk wieħed dik iċ-ċirkolari joħodha ifhem bis-saħħa li għandha ċertu saħħa ċirkolari. Fil-ġerarkija fejn tiġi ma' ċirkolari. Ċirkolari fil-ġerarkija. Laqas as far as I know fl-artiklu tal-liġi le mhijiex. Imma 552 il-ġerarkija kienet għalija. Jista' jkun. Le, ma ċirkolari mhijiex edem. Imma ċirkolari edem jew biex tispjega u tagħti l-interpretazzjoni ta' xi ħaġa. Din għamluha biex jippruvaw il-local plans, ġifieri s-solari, għax kien hemm xi local plans inkitbu minn nies differenti throughout the years. Allura seta' jkun hemm min xi ħadd kiteb pereżempju 3 floors. Meta fir-realtà rrid jikteb 3 plus basement, għax fir-realtà 3 kellu basement. Allura qed jgħidu smara, speċi kun fejn tara din tinterpreta in these meters, you know. Imma hekk qed jitkellmu fuq l-oli bħala maximum. Jiġifieri għalija din hija maybe it's a term billi, you know, forsi minn kitibha ma ħasibx darbtej fuqha. Imma, grazzi. Imma għalija tinforza iktar issa l-fatt illi mhux neċessarjament ħatilħu. Ok, ġifieri għalik iċ-ċirkolari tgħin il-każ. Assolutament. Sewa. Kif qed tintlaqad iċ-ċirkolari? Naħseb dal-aspett jiena tajt każ dan it-terminu għax għalija. Ovvjament. U hekk hija xi ħaġa li it-tik fajnek kif jgħid il-Malti din il-biċċa tax-xogħol tal-Annex 2 biex l-Annex 2 hija fiċ-ċentru ta' ħafna kontroversji. It-tieni fajni għax għalija you know, it was such an addition to the document, imma fis-sens kienet table li diġà teżisti fid-DZ07, ġifieri din li qisu ġiet, you know, evvintajna din it-table miex assolutament le għax aħna bbażajna fuq l-oħra.
You know, u vera nixti illi xaħat tipoġġihom confronting the two, għax tara kemm huma verament relatati fl-imkien. Di jagħmel ir-riċerka tiegħu Ġiljan u jtella lna daw il-numri. Mela. Min jaf biex kejjer, min jaf Ġiljan. Mela. Ma kabbar ħambati jembru. Erġa. Mela, fejġew. Homemade. Min? Ġew? King. Mela. Ma għajli. Ma dawn huma tista' taqta' full screen met ħalli nkollu nistgħu nsegwu kollha. Mela, dak is-17.5 jinkludi il-penthouse, all right? Ma is-17 mela li hemm 3 plus semi-basement. Għana għabdu 3 plus semi-basement. Mela, jekk qed ngħidu 3 plus semi-basement, jiġifieri qed naru fil-verità hemmhekk għandek 4 units u xejn. Plus il-penthouse. Għax din hija parti kruċjali li għax inti ħażit id-densifikazzjoni, jekk ħażit l-appartamenti ħażit id-densifikazzjoni. Mid-darba welf, mid-darba welf. Ġifieri, mela jekk qed ngħidu 3 fi żona ta' semi-basement qed ngħidu. Il-punti huwa ġifieri dak huwa 17.5 li inkludi setback. Meta tneħħi 3.4 jibqalek 14.1. Jekk tmur fit-table tat-TC07, it-3 plus semi-basement tan-nofs dak il-każ, all right? Għax il-kolon dak huwa with basement. With semi-basement tan-nofs huwa 14 meters. Huwa eżatti eżatti 10 centimeters ola. Okay, I admit. 10 centimeters. Dal-oli li kien jeżisti way back in 2007. Id-differenza hija illi forsi, you know, dak iż-żmien kienu jaderixxu wkoll għan-numru ta' solari, mhux idefsu kemm jifilħu bil-liġi tas sanità li mbagħad tarġa' tnaqset u jilagħbu boljiet ta' pramort. Jekk tagħmel, ovvjament aħna qbadna kolonna minnhom. Jekk inti taqbad pereżempju, għas-saħħa tal-argument. Jekk taqbdu allowable maximum height in meters with basement, pereżempju. Daw it-3 dak huwa 12.9. Araħ, jekk taqbad is-16.3 it-3 plus basement u tneħħi 3.4 tiġi eżatti 12.9. Huwa l-istess height in meters. L-uniċi height in meters differenti daqsxejn huma tal-1 and 2. 1 floor and 2 floors. Daw bungalows u villas. Le, da ma japplikax għal bungalows u villas, dan japplika għal scheme. Issa, hand on heart, 1 story u 2 story buildings, okay, ġol scheme, fej issibhom? Issibhom primarjament ġol historical core, all right? Jekk ħassibhom barra mill-historical core, barra mill-UCA, ħajkunu probabli f'żoni fejn hemm diġà element ta' 2 stories if not 3 at least, okay? Jiġifieri hawnhekk jekk tieħu il-1 u 2, all right? Hemmhekk dawk l-oljiet tad-DC15 jidru iktar għax għandek ukoll allowance ta' kamra fuq il-bejt ta' 3.4 meters li trid tnaqqasha minnhom. Xorta jiġu ħarira oljin, jiġifieri vera, in 1 floor fir-realtà ħaddaħħal iktar minn solar, imma these are a handful of buildings. Naħseb bħala units huma l-iktar li hemm huma minoranza. Ejja ma jiena biex inkonferma kulħadd biex ngħid id-differenza bejn dawn żewġ tables, l-iktar li tinħass hija fil-1 and 2 stories imma l-dir raġuni. Jekk tmur for the majority, the run of the mill, li huma bażikament il-local plans stra maġġoranza ta' huma 3 plus basement jew 3 plus semi-basement, let's say, you know. Dawk huma eżattament l-istess tad-DC07. Ġifieri ma kienx hemm żieda. Ġifieri hemm dil-perċezzjoni ta' żieda, imma fir-realtà le. It's how it was applied, iva. U naqbel 100% li hemm kontesti illi ma missomx ikollhom daw il-pencil developments, żgurismu jekk għandek triq li għadha żewġ solari. M'għandux jingħata l-ewwel permess għal pencil development, you know, itwal minn dawk żewġ solari. U llum naħseb id-deċiżjonijiet qed ikunu ħafna iktar kawti u jirrispettaw dan. Ġifieri wara ta' Santa Lucia kien hemm xi deċiżjoni oħrajn fejn l-awtorità stess ma approvax. Isu l-qorti ħolqod dan il-preċedent. Yes, imma l-qorti għamlet rightly so referenza għal
il-qorti għamlet referenza ta' għal guidance. Għamlet referenza għal dak li il-G2 and G3 ta' dokument. A guidance. Fejjina, I wanted to say, isma, inti għandek għaw. Inti qed tibni f'kuntest li diġà jeżisti. Right? Mela, dak il-kuntest trid jieħu over. Minn hemm trid tibda dak li in a way jiddettalek li tista' tagħmel. Right? U trid toħodha into account. Ma tistax tajt le, jiena laqgħu li għandi l-metri, it's absolute, all right, tajjeb, checklist, mexxi. Kif sfortunatament ġew provati ħafna mill-iżviluppi ta' dat tip ta' blokok. Il-fatt li per eżempju il-width to height ratio ma jagħtux kasu. Meta fil-fatt hija xi ħaġa li faċli ħafna tikkwantifika. Kull triq għandha width to height. Ekku. Xi ġustifika li ma tiġix konsiderata? L-ewwel net il-height to width ratio fil-policy tapplika biss għall-urban conservation area. Ma tapplikax across the board. Naħseb li nuqqas dak imma. Naħseb. Meta tħares lejn xi Marsal Forn, per eżempju. Ma nafx ilek ma tinżel lejn Marsal Forn. Tipo għaddejt Marsal Forn l-aħħar, kien hemm dal-film Escape from xaġa kien fuq dan il-ħabs Amerikan futuristiku hekk. U Marsal Forn bażikament sar dan l-iżvilupp ta' konkos it-toroq ta' wara fejn ma tarax fucking xemx il-ġurnata sħiħa. Tipo height to width ratio għala bibu, speċa tikketeb il-period fuqa. L-unika referenza għal height to width ratio, mux essaċ height to width ratio, ta' ma toħroġ mis-sanità, hija illi il-backyard daw. Le, il-wisa ta' triq, ġifiri kemm tista' tola fuq it-triq, għanda konsiderazzjoni sanitarji, ġifiri, biex inti ma timblokkax l-arja u l-ventilazzjoni, insomma. Fil-fatt, toro jinħassu jisom latrina, ġifiri, tantu ma gloomy, u tibda tajt, jina dinija gżira ta' xemx, suppost, u taddi minn daw it-toro, u daw it-toro li għedin ġurnata siħa fid-dlam, The ideal height to width ratio hija 1:2. Ġifiri, jekk għandi binja ta' 10 metri oli, irrid ikolli triq ta' 20 metru biex tiġi 1:2. Sa 1:1 hija aċċettabbli. Ħafna mit-toroq tagħna meta kellna two-story house. Kienu 1:1 probably. 1:1 jew daqsxi aħjar, bej 1:1 u 1:2. Għax għandek oli ta' around 8.5 meters u triq il-wisa ta' triq aħna għadu from building to building. So ġvija kemm front garden inkluża għax hemm il-ftuħ. ħafna drabi toroq ta' again 10 metri, 10.5 meters, ġifiri dik ir-relazzjoni qed teżisti. And in fairness, jekk wieħed japplika dal-kunċett, hemm toroq ta' 16 metru pereżempju li jifilħu ikollhom 14 metru street facade, għax xorta jkollok ratio ta' Fid-DC-15 huma guidelines għal żviluppi li mhumiex qegħdin UCA. Din il-width to height to width ratio huma guidelines u mbagħad għall-bqija Le, l-height to width ratio huwa purament policy għal urban conservation areas. U għamilnija u insistejt li nagħmlu din minħabba li inti jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn il-kuntest ta' dak il-urban conservation area li jaf ikun ikollu predominanza ta' solar, per eżempju, right? Dak għandu jiddetta, mhux daqqa waħda, tispiċċa b'xi binja ta' 3 solari ġol qalba tal-UCA. Ġifieri għalhekk saret li inti imma titanalizza u dal-analiżi sfortunatament ma jsirx. Ġifieri wkoll fil-UCA di. Il-UCA għandu minn dejjem anki minħabba l-fatt naħseb li kellu l-policy tiegħu, policy document għalih li kien ħarġ way back in 1996. Iżu l-UCA dejjem kellu dik il-ftit iktar a greater regard biex ngħidlek għall-iżvilupp li jsir ġo fih, iktar hemm attenzjoni, anki jekk tara pereżempju hemm Design Advisory Committee, da jiffoka primarjament fuq UCA, ODZ u major projects. Ġifieri sfortunatament ma risorsi l-iskim ma jarax id-Design Advisory Committee. And over and above that, it is an advisory committee, ġifieri anki jekk id-DAC ma jaqbilx,
All right? It's just giving an advice, which I can regard or discard. Sfortunatament, jina wieħed minn dawk illi dejjem qed li ma qbilx illi l-era u l-Planning Authority kellhom jerġgħu jisseparaw. L-era llum hija just another consultee. Ġifieri is-saħħa tagħha naqset ħafna. Meta kienet hemmhekk u inti qed tieħu deċiżjoni kemm ta' pjanar u kemm ambjentali, inħoss li kien hemm ħafna iktar, saħħa minn dak l-aspett. Min kellu iktar saħħa? L-era kellha forsi l-era kellha vot. L-aspetti ambjentali. Kienet tkun fuq il-bord li qed jieħu deċiżjoni. U anki, ġifieri l-isped, għalhekk bdejt bl-isped meta l-isped huwa Strategic Plan for Environment and Development. Inkiteb fi żmien meta infatti the two were merged. U anzi baqa' dik l-idea li suppost, they need to work together. Illum, ġifieri, consultees bejn nitkellmu qabel fuq il-proċess tal-ippjanar. So waqt l-assessjar ikun hemm ovvjament in-nies li jistgħu joġġezzjonaw, eċetera, u jkun hemm il-consultees, right? Dawk li jdulhom statutory consultees, ġifieri naf Transport Malta, ERA, SCH, tal-Heritage, eċetera. Li ovvjament f'ċertu kontesti, ċertu consultees ħajkunu iktar b'saħħithom minn oħrajn. Jien naf fil-UCA bla dubju, l-SCH ħajkollha iktar sej, clearly. U probabbli d-DAC hemmhekk ikollha iktar saħħa. Imma dejjem hemm il-fakultà li wieħed japplika d-diskrezzjoni u meta jiżen l-aspetti kollha jagħti każ lil ċertu affarijiet u mhux oħrajn. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar it always goes back to that. Illi s-sistema tal-ippjanar tagħna tħallija din. Ġifieri, it's not like daw kisru l-liġi, jew ġaġek, anzi, l-liġi tihom dik il-fakultà. L-ewwel biex konna ħabdu l-fil tal-influenza politika fuq dan il-proċess kollu, għax sintendi il-politiku għandu ċertu għanijiet, għajli ovvjament, kulħadd jittama li da jidħol hemmhekk biex jagħmel jew di tidħol hemmhekk biex tagħmel biċċa xogħol tajba. Però hemm ukoll miri oħrajn li jerġa' jiġi elett. Il-fatt li l-kampanja tiswa l-flus, il-fatt li l-politiku huwa daqshekk qrib il-proċess tal-ippjanar. Partikolarment meta il-proċess tal-ippjanar għandu daqshekk elementi ta' suġġettività. Tista' timmeljora dik is-sistema? Naħseb li jkun hemm oġġettivi tal-gvern, right, illi jinformaw policy strateġiċi importanti. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm appuntu, ġifieri li jkun hemm dik l-affinità bejn let's say il-pjan strateġiku u l-oġġettivi tal-gvern, naħseb it should be mhux a given imma it should be. L-ħares ma jkunx hemm dik is-sinerġija. Eżattament. Issa, meta jkun hemm ċertu deċiżjonijiet, ġifieri li tajt isma' ma mela jekk il-policy kienet qed tajtek dik kif irnexxielhom speċi ibidluha. Isek bla ma trid tibda tajt, okay, mela di għamluha biex jippruvaw jiffaċilitaw il-min ikunu. Ġifieri isek bla ma trid tgħidha, ġifieri ma rridx ngħid illi s-sistema hija neċessarjament korrotta jew xi ħaġa hekk, assolutament. Imma jekk hemm xi ħaġa speċi black on white illi hija ċara, illi ma tantx hemm fejn tiddevja minnha frankament, mela għaliex tażel li tiddevja. U issa il-fatt li ddevjajt, waħda mela dik issa ninsaw għall-policy għax għandna waħda il-preċedent, il-commitment, and there you go. Issa nirreferu għaliha u nibqgħu nirreferu u iktar ma nżidu iktar ikonna każijiet li nirreferu għalihom. Tibda tajt, okay, ma di għaliex. Nixtieq nerġa' nissottolinja jekk dak kollu għadek kif għax din hija biex tanħoss. Dak li qiegħed fil-qalba tal-problema biex ta' kif l-affarijiet jiġu proċessati. Għax inti qed tgħid isma'. Ngħidu s'issa sistema taħdem sew, però jekk kollok imqar applikazzjoni waħda li toħroġ li tieħu digressjoni u ma tkunx in line mal-bqija tal-policy, f'daqqa waħda ħloqt preċedent. Issa minħabba li s-sistema tagħna hija discretionary
ma torbtokx non-binding as legalment, il-moment li inti ħrixt mis-sistema u ħloqt dal-preċedent, dak il-preċedent jista' jiġi interpellat biex nibqgħu nirrepetu l-istess ball. U f'daqqa waħda ħloqt sistema barra s-sistema illi ħad kompli tipproduċi tumur essenzjalment. Ġili tħossu kek tajja taħseb fuqhom dawn l-affarijiet. Iva, inevitabilment naħseb. I mean, speċi meta titlaq biex tagħmel xi ħaġa, you know, I mean, verament, with all the good intentions, right? Għax, ekket, speċi għawek għanna lakuna, m'għandniex ċertu aspetti u irridu nindirizzawhom. Dan huwa l-forum, thankfully, li nistgħu nagħmluhom. Ġifieri daħħalt policy fuq transitions. Għax, imma fl-opinjoni tiegħi, tranzizzjoni għandha tkun, again, ċara fuq mappa geographically li tajt isma' bejn il-conservation area u l-pjata l-iskim irrid tkun hemm tranzizzjoni, mhux daqqa waħda libt u f'daqqa waħda minn ġol UCA qed nara l-appoġġi mikxufin li frankament qed jaffettwaw li l-kwalità tal-UCA. Irrid nikra tranzizzjoni. Jekk innasal lejn it-tarf taż-żona tal-iżvilupp u għandi l-ODZ qudiemi, mhux nibqa' ġej bil-5 solari 6 solari kultant, imma actually I transition downwards, ovvja din hija kontra xi jrid probabbilment min qed jiżviluppa għax inti trid iktar units, you know, bil-views tal-ODZ, right? Ġifieri, imma logically we should be stepping down. Il-loġika jekk naraw l-bliet tagħna tradizzjonali u llum forsi għadna naraw għax immorru sqallija, eċetera. Okay? Għandek il-loġika fejn il-bini jimxi mat-topografija, mela jekk hemm stepping tat-topografija, il-bini steppja miegħu. Aħna krejajna trufijiet għoljien li qed nattu x'qed jiġri ġewwa. Illum ġifieri ħafna postijiet. Il-Knisja laqas tara, mhux għax għandi, let's say, affinità kattolika. Le, fis-sens illi għandha valur arkitettoniku żgur il-Knisja. The reference point, però anki il-loġika tal-art, u ġifieri aħna qed nibnu fuq art ultimately, right? Li għandha l-istorja tagħha, għandha il-natura tagħha, okay? U għana rridu nimxu magħha. U l-loġika dejjem hekk kienet jaħasra, right? Ġifieri aħseb ftit. Anki the edges of our development zones, x'kien hemm ħafna żoni, right? Il-inti minn dik id-densifikazzjoni ta' bini, eventwalment fit-trufijiet tiġi il-villa area fejn inti qed tibni mhux fil-100% tal-art, 40%. Il-barra minna bungalow area fejn as 40-30% qed tibni, it's always thinning out. Sakemm tiġi fl-ODZ, right? Let's say. Il-loġika dejjem hekk kienet, it's thinning out, all right? It's becoming less and less intense. We're reversing this. We've reversed this. Ġifieri kemm żoni ta' vilel li saru żoni ta' terrace zones, right? Ta' terrace houses li mbagħad saru bir-redevelopment. U llum għandek dawn it-trufijiet tal-bliet jaħasra li ġifieri just you know, a big tibda tajt ġifieri l-identità ta' kull belt li kellna, kull belt differenti mill-oħra, għandha dik l-identità li għadna forsi nsibu għawdex għax għaddhom iktar distakkati u għatem xi ċertu element ta' loġika, ok? Illum jintilef għax bażikament tara l-istess tarf kullimkien, l-istess non-descript, biex ngħidlek, blokok ta' appartamenti. Li kollok terġa' tikteb il-policy issa għal Malta ta' 2024. X'tagħmel differenti mid-DC-15? Jien naħseb kieku jkollna l-opportunità, kieku kellna l-opportunità back then, kienu kun hemm insistenza biex il-local plans, frankament, jiġu riveduti. Ġri l-ewwel iġġeddet il-local plans kif inti. Bla dubju, għaliex għax il-local plan huwa l-uniku forum li huwa actually geographical. Il-problema ta' DC-15, all right, hija illi qed tipprova issib policies u toħloq policies u guidance illi kemm jista' jkun qed tolqot sitwazzjonijiet, però dejjem ħajkun hemm dik is-sitwazzjoni li inti jew ma ħsibx fuqha jew hija verament differenti. U kultant minħabba li l-policy ma tadressjax kull każ, kull żvilupp possibbli,
hemmhekk forsi nħalqu eċċezzjonijiet illi mbagħad wieħed jista' idur għalihom u jgħid ara jekk japplikajni hekk and we're okay with it speċi mela hija napplikawha post ieħor, you know? Ġifieri jista' jkun imma impossibbli taħseb għal kull każ għax kull każ. U għalhekk in a way the way of resolving it fl-opinjoni tiegħi kienet u għalhekk inkitbet hekk illi start from the context għax kull kontest huwa differenti imma appuntu illi din it-triq mhix bħal triq you know żewġ bliet il-bot right it's a different context mela ibda minn dak il-kontest u tħallil dak il-kontest jissetjalek il-parametri okay però l-local plan x'għandna bżonn inġeddu fil-local plan kieku kollok taqbad inti u tingħata l-opportunità. Per eżempju daw il-żoni ta' tranzizzjoni għal huma kritiċi. Imma għad hemm speċjal opportunità li noħolquhom daw iż-żoni ta' tranzizzjoni jew issa għad hemm hu, ġifieri clearly mhux se jkun hemm il-kontinwità. Imma iva, hemm hu, bħalma hemm pereżempju għad hemm toroq li huma bżewġ solari. Issa x'tagħmel? Tipprova ssalvhom? You know, ġifieri at what point tajt isma' hawnhekk le. U dak kien dibattitu anke meta konet nikbu d-dokumenta, bla ma trid, dibattiti li ma jifqux, ġifieri jekk inti għandek kommessa, speċi what constitutes kommessa. You know, ġifieri. Is it 10% of the road, 40% of the road? What's the magic number, right? Ġifieri, mela jekk hemm wieħed ngħidu naħseb wieħed kien isu ovvju. Il-wieħed m'hemmx tagħmel żball, right? Imma ejja ma ngħidux mela triq kollha hemm wieħed. Jekk għandek tnejn oljien imma għandek, żewġ plottijiet bejnietom, x'tagħmel? Tikkonsolidhom, u jkollok dawk il-erba' plottijiet għall-argument. Jiġu uniformi. Minħabba l-appoġġ x'tagħmel? Tipprova b'xi mod ittarraġ biex tagħti dak l-appoġġ imma mbagħad dejjem ġej lura għaż-żewġ solari. Imma jekk ittarraġ kważi qed tittieħ iktar importanza mbagħad il dak il-blokka li għamilt. Ta' fint, ġifieri mela tħalli l-appoġġ mikxuf u tajt m'hemmx tagħmel kien żballu da, jew tipprova timmietiga dak l-appoġġ. I mean, il-possibiltajiet huma frankament endless and there isn't a magic number li inti tajt, tista' tajt isma' ara li hija 50% plus 1, jiġi commitment, you know? Tista' tieħu, I suppose, dik l-approach, you know? Palissa xi kostitwixxi commitment, kif naslu biex niddeduġu jekk it-triq ix committed jew le? Jiġifieri, jekk ovvjament hemm permessi diġà executed jew permessi validi ma li għadhom ma nbnewx, dawk jiġu l-commitments, sorry? Kif toħroġ mid-definizzjoni tal-P1. L-aspett ieħor ta' commitment, però, u hekk imbagħad tarġa' tiġi f'dak id-dibattitu ta' jekk l-għolju massimu jew assolut. Hija li inti, meta tippreżenta triq illum, inti tajt isma' daw jistgħu jilħquh dal-għoli. Jiġifieri jiena llum qed nagħmel dal-għoli u daw għadhom ma laħquhx, imma fir-realtà jistgħu jilħquh. Ovvjament jekk qed naħsbu li daw huwa assolut, mela it's also a commitment, a given, right? Jekk aħna naħsbu li dan huwa massimu, mela it's not a given, mela di tbiddel il-parametri kollha. Imma illum jintwerew hekk, illi speċi dan huwa dal-potenzjal ħajintlaħaq. Darba konna titkellmu żviluppatur. U beda fuq din l-idea li inti tixtri l-airspace, li pereżempju x'imkien bħal Sant'Luċija illi issa ma ħarġilhomx il-permess biex jiżviluppaw. Mela l-gvern għandu jippermettilhom li jaqbdu l-airspace tagħhom. Ibijawh biex it-triq tibqa' uniformi. U jekk pereżempju għandhom jekk iż-zoning huwa li jistgħu jibnu 3 solari oħra, dak it-3 solari biħuhom lill-iżviluppatur u da jibnihom band oħra fejn jista' jingħatalu l-permess. Ma nafx smajx biha din l-idea. Smajt biha u sistemi li inti tista' tneħħi l-potenzjal ta' żvilupp f'post u tpoġġi f'post fejn hu iktar appropjat. Ġifieri hemm sistemi barra minn Malta fejn inti actually tista' tbiddel open space ma' żvilupp. Li inti tajt isma' hawnhekk għandi potenzjal ta' żvilupp, all right, f'dan in-neighborhood. Imma jekk inżommu open space,
I mean, għandi valur ħafna ikbar għax daw m'għandhomx within walking distance a proper open space. Sewa. Aw band oħra għandi open space designated, okay? Imma within, 500 meters, whatever, walking distance, għandi għażla ta' 3 open spaces oħra. So, potenzjalment, jiena nista' nagħmel xi forma ta' land swap, illi speċi ngħidara, dal-potenzjal ta' żviluppaw impoġġiħaw u vice versa. Ew sistemi jekk trid issa għandi x'implikazzjonijiet u żgur finanzjarji, legali, whatever. Imma hawn mekkaniżmi, naħseb bottom line frankament jiena dejjem ngħid, the biggest thing is the political will. At the end of the day, naħseb wara daw id-diskussjonijiet kollha, għalijat boils down to that, ġifiri, u fuq ħafna aspetti, ġifiri. Mela ejja nżommu dak li qrajna fil-bidu fil-qofol ta' dak li ħanajdu minn issa il-qoddim. Nerġa' nfakkar. Din l-idea illi l-istat ħanaqraħa biex ma nimmiskwotax. It shall be the duty of the government to enhance the quality of life for the benefit of the present and future generations without compromising the ability of future generations to meet their own needs, to enhance the quality of life. So, mela, u għet namlu naqra din il-loba ta' kiku inti xtamel jew xikunu l-ewwel passi li tieħu sabiex tibda tejjeb il-mod li nġestixxu li pjanar fil-pajjiż. Sissat li kieku taħdem biex ikollna daw iż-żoni ta' tranzizzjoni li bej il-UCA u l-bqija tal-iskema. U fit-tarf tal-iskema għal-Malodi Z. U fit-tarf tal-iskema għal-Malodi Z. Għax palissa ġili ninsertom daw il-blokka daqsalla u għanzi il-reklam ikun ODZ views. Muxek? Muxek. U mbagħad inti jekk tkun qiegħed fil-kampanja tara dil-blokka daqsiex isa l-spaceship tal-Independence Day ħares lejk vera kera. In fairness, il-local plan ta'tom il-possibilità li għamluha, right? Sewa, It's not something we invented now. Ok, mela. Però, tipo, kemmi li relativament politikament interessati dil-idea tafka għalna bżon nbidlu local plans. Il-local plans, il nismaħħa, minn bendu ħarġu local plans. Però għatma nbidlu local plans. Għalfej, għatma nbidlu local plans. Political will li konta tajt l-ewel. Yes, so, at the end of the day, naħseb that's what it boils down to. Ġifiri, jek għandek ċaġa relevanti. Għalix taħjar ma tħallix, li għat li issa li għat. Jena dejjem kont naħseb li inti l-local plans ma tistax biddilhom għax la darba inti għandek din l-art u dik l-art għandek id-dritt li tiżviluppa skont il-local plans. Mela hekk inti f'daqqa waħda jiena kont qiegħed f'żona fejn 3+1 u sa qed li din l-art tiegħi tiswa ħafna inqas għax hija żona ta' 2+1 pereżempju. Mela jien nista' ħarrek il-gvern. Imma liġi ma tinix dak id-dritt fil-verità. Mela, ok. Mela hija politika u l-affari. Miex il-biża tal-gvern li f'daqqa waħda kull min għandu biċċa plott xi żviluppa ħajħarku. Hija huwa l-ħsieb illi jekk tagħmilha din il-ħaġa f'daqqa waħda l-poplu ħajinkazza għax ħaseb li seta' jiżviluppa jew seta' jbieħ lill-iżviluppatur u ma jistax. Bla dubju. Mela, Julian jixtieq jipponta li xi biċċa informazzjoni li huwa sab li hija f'relazzjoni ma' li qed ngħid. Mela, we need to consider the next 50 years and see if local plans can be amended. Farrugia, and he's going to take the entire fucking 50 years to see if the local plans can be amended, and then he's going to come back with a... Ministru. The only one who expressed a desire to change the local. 50 years naslu għal konklużjoni. Okay, ma rittaj li xaġoħra dwar il... Mela, while Abela said he did not agree with the plan introduced in 2006, fil-brackets, għax daw kamlu għan nazjonalisti, he said it is not simple for the government to change the local plan. We did not elect you to do simple things. Given that the plan created rights and rights, yeah. Wrong.
Ekku. and benefits for property owners / the voting electorate. Now I have figured out the sum. Thank you very much. Okay. We're fucked. Insofar as we have democracy, we're fucked. So either we're going to find a Stalin or a Mao Zedong, or this is just going to keep on happening. How do we fix this? It's a snowball. Yeah. All right. Ma rridx nkun pessimista. Okay, le, għet nfittxu t-tama. Na ektar excavation. Il-blat nsebuħ xi darba, żgur. Kafe ieħor. Tux! Mela, okay, mela, tibda bit-tranzizzjoni tal-ODZ u tal-periferija tal-UCA. U mbagħad x'aktar. Jien naħseb waħda mill-ikbar affarijiet hija illi nibdew nittrattaw. Naħseb dik konna bdejnija diskussjoni dakinhar wara dak id-dibattitu li konna ltqajna bejn tlet pilastri. Isma, sekonda, għax let nħoss li ħanaslu għal-moment importanti. Trid nasil ħanamlu grok. Namlu grok. On the rocks ikun irtibni l-perit. Okay. Fidejk. Mela, le, li kunem din ir-relazzjoni bej tlet pilastri. Jeżisti terminu ġast nejduha biex jisaw iktar tiftijem. Jgħidu l-urban DMA. All right? A play on words, obviously, of DNA. Fejn. Il-għol darba li smajta t a play on words of MDMA. Manda xiex taqsam. M'għandix taqsam. Urban DMA. DMA. Okay. Ma qabel ma nkomplu taħdida tiegħi u ta' Antoine Zammit, infakkar li hemm numru ta' azzjendi li lilna jappoġġawna biex inkunu nistgħu inkomplu inwasslu dan il-podcast indipendenti. U dawn l-azzjendi huma il-Browns, il-Maple li jipprovdulna anka sourdough biex jitrejqu aħna, jitrejqu l-mistiedna u jitrejqu il-Patreons embarra. Grazzi kol il-ESS, Apex Media jipprovdu l-SEO, il-Garmin, l-Cabs, grazzi il-Kutriko, l-Stretta, il-Go Channel 100 kull nar ta' ġimgħa fuq it-Talkies, il-Kazin, kif ukoll il-Wellbees. Patreon.com/ġomalija. Density, mix and access. Okay. U di għalija tbiddel daqxej il-parametri, fis-sens illi aħna għanna tendenza illi id-densità naraw b'mod negattiv, fis-sens. Aħna di għana we're overpopulated, we're overcrowded, and clearly jekk għandek, overdevelopment, all right? Għed tikkrea densità qawwija u mhux qed issolvi affarijiet oħra, mela densità qawwija b'dipendenza fuq il-karozzi, diżastru. Li huwa diżastru wieħed mid-diżastri ta' dal-pajjiż, right? Imma densità ittikrea għalek il-famuż economies of scale li inti bija you can sustain something. Mela jekk ħatamel ħaneqleb daqsxejn forsi s-suġġett fuq mobilità, jekk ħatamel mass transit, jekk jien ħaninvesti ħanissimplifikaw. Ħaninvesti f'karozza tal-linja. To get my money's worth, jaqbilli li jekk huwa 50-seater, 53-seater, ikun 40 minnu on a daily basis milli kolli a handful, right? Għalek, per eżempju, f'ħafna subborgi, f'ħafna suburbs Amerikani, per eżempju, right, li huwa l-epitomija tal-suburbanization, laqas public transportation għax memx il-numri, memx l-economies of scale, low density, really, right? Apart il-fatt li ovvjament min jażel li jiexem u jażel li kollu, il-karozza u l-lifestyle tal-karozza. Ġifiri, jekk ikollok densità, it gives you the potential li inti tajt, isma, il-mobilità nistan norganizza b'mod strateġiku. Mhux qed nitkellem metro, hawnhekk, okay? Il-metro assolutament xi ħaġa li qatt ma qbilt u qatt ma naqbel magħha. Ma assolutament ma tagħmilx sens. Assolutament, we can get into it. Darba per nixtieq li nagħmlu episodju tal-Kazin fuq metro. Smajt speċa minn żewġ naħat. Idejat, insomma, just qed noħu nota mal-producer. So, le, mhux problema. Għalija, ġifieri raġuni tal-metro hija sempliċi ta'
fi żmien li tasal biex tagħmilha, okay, l-infrastruttura li tieħu medda ta' snin, il-parametri jinbidlu. X'inhu ċentru llum mhux se jkun ċentru 5 snin, 10 snin oħra potenzjalment. Speċjalment fil-volatilità li għandna llum. Anki pereżempju, l-structure plan kien jidentifika employment zones. Illum dawk l-employment zones m'għadhomx relevanti as such, okay. I mean, il-belt għadek issib iktar uffiċċji amministrattivi, pereżempju, whatever. Ħajkun hemm element ta' ċertu employment zones illi għadhom b'saħħithom. Imma llum ir-realtajiet anki remote working, etc. tfisser illi, the employment has changed. Ġifieri, illum qegħdin f'żona tal-imrieħel pereżempju illi saret diversament. Kif il-Fist Landmine, sabi. Iva. Jekk kan nitkellmu fuq it-torriet, it's fine. We can go down that route ukoll. Imma, ġifieri, jiena meta kont żgħir, l-istudenti dejjem hekk ngħidilhom, meta kont l-età tagħkom u iżgħar, ġieli għadditlek minn moħħok meta kont żgħir ħammorru l-imrieħel ħaniklu. Not really, no? I mean, għalija l-imrieħel kien the industrial zone. Illum, immur, whatever, għax nagħmel reklami, ma tmur, ġifieri, litteralment tagħmel ħarġa, right? U tmur tikol. Għax hemm din id-diversifikazzjoni. Ġifieri, u dawn huma realtajiet illi iċ-ċentri jinbidlu u sakemm tasal biex tagħmel dak l-investiment u dik l-infrastruttura, il-parametri jkunu nbidlulek. L-Ingilterra ġar, pereżempju, tara Londra. Illum l-infrastruttura qiegħda tiġi aġġornata għall-East, right? Because today it's East London. That's where it's happening. So, mela arġa investi f'infrastruttura biex issa testendi għall-East. Dik ir-realtà. Iġifieri hemm sistemi oħra li huma ħafna fattibbli. Għalija sistema ta' bus rapid transit, pereżempju, hija iktar fattibbli. Dak kien hawn pjan li darba sar studju fuq tal-bus rapid transit. Hemm ħsibiet li forsi tiġi implementata, ma again, spjega l-bus rapid transit. Il-bus rapid transit huwa fejn inti tipprova tiddedika, mela, timmaniġġja il-vetturi fit-triq. Mela, f'sitwazzjoni fejn inti għandek physical infrastructure limitat, għandek żewġ għażliet. Jew tkompli twessa li għamilna l-ħafna snin. Di l-idea illi qed niffaċilitaw traffiku assolutament le, kulħadd esperjenza ma ffaċilitajna xejn, we just shifted it. Jiġifieri aħna kellna problemaw, illum il-problema fede down the road, imma ma solvejna xejn. And jiġifieri for the past kważi minn let's say 1950s, all right, meta let's say the automobile ġiet affordable, bnow motorways, etc. fl-Amerika, u żbaljaw u talmu mill-iżbalji u llum they're reversing it. Ġifieri għandna situazzjoni fejn komplu nżidu it-toroq, right? B'din l-idea illi speċi qed niffaċilitaw il-moviment ta' traffiku. Assolutament ma solvejna xejn. Anzi, inkoraġġajna iktar l-użu tal-vettura, right? Mela inti jew tittajt isma' jiena rrid inwaqqaf il-vetturi mit-triq in a way, right? Ġifieri tinwaqqafhom qabel. Ħallina jkolli biżejjed road space, biżejjed area ta' triq. Fejn nista' ngħid isma' issa nista' niddedika bus lane, a rapid bus. Tal-linja għaliex forsi għaw min għadu ma jużajiex. It's definitely not the cost, għax issejja b'xejn. It's about the efficiency, right? Il-fatt li inti tajt isma' jiena I can reliability. You know, il-basa ġejja 10 sekondi oħra, qed nara ġejja, vera. Le, għax ovvjament qed teħel fl-istess traffiku tal-bqija tal-karozzi, ġifieri. The only way you can make it appealing and efficient hija jekk tiddedika spazju għaliha. Għada ineffiċenti il-karozza tal-linja, jena nuża kważi unikament il-karozza tal-linja mill-belt għal ximkini għal ninserta jgħet il-belt. Ummur speċa bandoħra. U għallura il-ħin huwa pjuttost minix qed nistenna fuq bus stop, jisek batatix kast podġi fuq il-karozza tistenna titla'.
ma nafx jekk forsi hawn xi nies hawn barra li ġieli għadkom tużaw il-karozza ta' xatt minnkom juża karozza tal-linja, inti tuża karozza tal-linja. Tina naqra l-esperjenza tiegħek. It is very location specific. So, noqgħod viċin Mater Dei. Going to most places is relatively Kellem easy. bil-Malti baħnan. Thank you. Leaves the room. Mela, hija speċifika ħafna skont fejn tkun sejjer u minn fejn tkun ħad titlaq. Jien noqgħod viċin Mater Dei li huwa pratikament venda u tal-linja l-kullum kien. Jekk irid imur pereżempju x'imkien fis-South, naqbad tiġi li sejra fis-South, nieqaf kordin, u mbagħad naqbad waħda minn hemm jiġu flok hemm rotta waħda hemm tlieta ġejjin mill-belt u ġejjin postijiet oħra. Jekk però tkun toqgħod f'lokalità fejn m'hemmx venda, fejn m'hemmx. Mek tiġi problematika, xi kollok pereżempju waħda kull siegħa, tittardja, so għandek nuqqas ta' frekwenza u nuqqas ta' reliability. Sorry, mhux il-Malti, mhux tajb fil-Malti daqshekk. Kienu żgħir. Ma tistax toqgħod fuqha. Eżatt. Thank you. U grazzi lilek ta' kull ma tagħmel għal dan il-podcast ħabib tiegħi. Ela. Nipprova nixborġi u. Nasa fil-fatt qabadni da fuq wara li qed tiċċajt għamil tekst. Stħajt bil-nifsi Stħajt bil-krudeltà li nafnuri kultant. Mela. Grazzi tal-intervent tiegħek. Mela, jiġifieri bħalissa għatem problema ta' effiċenza. Ifhem, hemm problema ta' effiċenza fis-sistema ta' trasport kollu. Iva, ma inti, għalhekk again, ħanarġgħu naqgħu għall-istess political will ta' fl-aħħar mill-aħħar, għax irridu jittieħdu deċiżjonijiet ibsin. Ġifieri jiena jekk ikun hemm kif kien hemm xurilu ministru illi jgħid isma' dan il-gvern m'għandux an appetite speċi illi jikkrea deterrenti għal-karozzi, għal-vetturi. Speċi dik diġà titfak, non-starter. Ġifieri jekk inti għandek diġà dik il that viewpoint li inti speċi il-karozza ħatibqa the king of the road biex ngħidlek. Allura, mela kull ma tagħmel. Naf li mhux il-mestier tiegħek, forsi mhux il-qasam tiegħek, però isek isnat inqaxru basla wara basla wara basla u kull darba fil-qalba tal-basla nsibu political will. Nerġgħu li jmiss. Biex għandek xi ħsibijiet dwar kif tista' titjib il-political will l-abtit politiku li xi ħadd biex ta' jieħu passi iktar kuraġġużi. Kif nistgħu naslu għaliha? Meta nara, bliet oħrajn ħadu deċiżjonijiet ibsin ħafna. Ġifieri, tiġix tajli, ġifieri il-problemi tagħna huma ikbar minn ta' Barcellona, il-problemi tagħna huma ikbar minn ta' Pariġi. Ġifieri hemm ħsibijiet, issa għandha backlash is-sindku ta' Pariġi ħafna. Yes. Ġifieri il-karozza hija, venerata mhux biss hawn Malta, f'ħafna pajjiżi oħra, huwa verità li jkun hemm reżistenza, però huwa verità wkoll illi time and time again, all right, daw il-proġetti illi fl-aħħar mill-aħħar qed imorru għal famuża kwotazzjoni tiegħek tal-bidu, l-kwalità tal-ħajja, the livability, li inti għandek ambjent li huwa livable. All right, livability mhijiex ġifieri illi ejja ndaħlu naqra ħajja, all right, kif provaw jagħmlu l-belt bir-rispett kollu. Ġifieri aħna morna minn estrem ta' blaħja għalissa ħafna ħajja, but is it livable? Saqsil min jgħix hemm u jgħidlek. Enhance the people's quality of life there. Dik hu. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-livabilità, right? The livability of a place. Speċi jekk dak huwa lan aħħari li naħseb għandu jkun lan ta' kull gvern fl-aħħar mill-aħħar, all right? Mela wieħed jibda jirrealizza illi ċertu deċiżjonijiet huma ibsin, imma in the long run it's going to improve so many more things. Jiġifieri il-Portugal illum, all right, miexi b'saħħtu għax il-Portugal baqa' jinvesti f'green infrastructure, okay, fl-ambjent. Anki meta għadda minn perjodi ta' kriżi. Inti
ħafna jafu b'dawk il-famużi the three pillars of sustainability, the social, the economic, the environmental. Għana x'namlu? Niffukaw fl-economic, forsi fil-social, at the expense tal-environmental. Dejjem, time and time again. Mentri l-lum, the smart ones, il-blit li vera mixin, investow fl-ambjent. Għax l-investiment fl-ambjent tfisser illi jena I can attract the human capital, I can attract the people, the brains, li ħaj kontribuxxu li għall-ekonomija. You know, I grow my economy by actually investing in my environment. All right? U għalek ħafna immuvjaw hemm. Ġifi all right, hemm affarijiet ta' inċentivi, ta' taxxa, whatever. Però li qed issemmili inti huma case studies tajbin, fis-sens qed nifhem x'qed tgħid. Però li qed nipprova minnaħa tiegħek huwa x'inċentivhom il dawn in-nies biex jieħdu dawk id-deċiżjonijiet. Imma llum jħassranna wkoll esperjenza fejn nafu illi ċertu deċiżjoni li kienu websin in the long run issa ħallili għall-eżempju tal-belt imxejn estrem ieħor, imma naħseb illum naqblu illi actually the pedestrianization of Valletta ma qatilhomx il-businesses, naħseb naqblu, right? Illi din l-idea li jekk namlu ċentri tagħna pedonali ħajmutu l-businesses. I mean, suppost għandna biżejjed, you know, case studies anki lokali li nafu li, you know, mhix se tiġri. Taf x'qed joqtol iċ-ċentri għadna kemm għamilna studju, all right, fuq in-naxxar. 85% tal-karozzi, tal-vetturi li jgħaddu miċ-ċentru tan-naxxar mhumiex għan-naxxar. Huma ġast dak li jgħidulu true traffic, qed jgħaddu minn hemm biex imorru x'imkien ieħor. Għaliex għandi ngħaddihom miċ-ċentru? Ngħaddihom mill-periferiji. Does it mean illi ħajkolli backlog? It shouldn't be my problem, frankament. I'm sorry. Imma, you know, il-fatt li jiena nażel li nsuq il-karozza, mela rrid nażel li nkun fit-traffiku, imma ma noqtolx iċ-ċentru. Jekk tkun inti l-Ministru, kif qiegħda bħalissa l-infrastruttura politika tal-pajjiż, jekk tkun inti l-Ministru li tieħu dik id-deċiżjoni u l-għada ħajkun hemm nofs il-pajjiż imweħħel fil-periferiji tal-Gargur, tan-Naxxar u tal-Iklin, inti fir-rexa fil-li jmiss tista' tinsieħ postok. Dik hija l-verità. Verità, okay. Biex kif ħatineleb? Kif ħanieħdu deċiżjonijiet? Biex jiena naqbel mal-għanijiet tiegħek li mhux qed nifhem huwa kif nistgħu naslu biex nilħuhom dawk l-għanijiet, għax fil-kuntest demokratiku li jiena ġifieri nappoġġa 100%, ġifieri jiena a big proponent of liberal democracy. Però għandha dan ix-shortcoming. Illi inti għandek 5 snin u f'dawk il-5 snin il-kostituenti jilu jibqaw iħobbu lilek, iħobbu l-partit, jekk il-partit iħoss li inti b'xi mod teddida l-popolarità tiegħu, ħajjara kif ħajamel u ħajjimminak jew ħajqaxlek il-barra. U nafu illi ċertu deċiżjonijiet li ħajweġġaw short term huma f'dan il-kuntest ta' demokrazija li għandek kif spjegajtlek huma fatali. Speċna darba kelli l-Matthew Bezzina hawnhekk li huwa il-midem li ħoloq li cabs maħu. Speċa għalli hu kien isma' nafu li għandna din il-problema ċentrali bħal mettajt inti li taffetwa ħafna mill-elementi ta' ħajjitna. Għalih il-partiti għandhom ipoġġu bil-qiegħda jħorġu xi tip ta' kummissjoni bejniethom daw xi tip ta' u flimkien bejniethom biex ma jkunx hemm backlash politiku jieħdu the hard decision. Ma nafx jekk hemmx il-maturità politika fiż-żewġ partiti tagħna biex jgħidu isma' ejja għal-qasdi ma nagħmluhiex. Ekku. ħafna blitek solva, għanajt id-dritt. Ġifiri, per eżempju, l-Ingilterra kienet teżisti, naħseb għada, in some form or other, dak kien jistajħ the Urban Task Force. Ġifiri, task force ta' nis, ok, tekniċi, whatever, fuq aspetti urbani, imma li qed jaraw l-affarijiet fl-imkien bħala sinerġija. Ġifiri, di l-idea ta' DMA li semmejt qabel hija li l-fatt li inti ma tistax tiddisassoċja ħaġa mill-oħra. You know, jekk ikollok id-densità, jekk ikollok il-taħlita ta' użi li inti they're within walking distance, mela laqqas biss għandek il-bżonn li taqbad il-karozza, all right? U għandek mobilità
infrastruttura tajba, anki pedonali, right? Actually, il-modell tal-iktar belt sostenibli hija the compact city. Il-compact city hija dik the highly dense city fej għandek daw is-servizzi within, a good reach, within a walkable reach. Li toqton li f'dal pajjiżi li dejjem inwaħlu f'żewġ affarijiet, il-mentalità u l-kultura. Li dejjem meta nibda diskussjoni fuq il-mobilità, imma l-mentalità tagħna hekk, jew għax għandna kultura hekk. And we just nifqu hemm, we discard għax ngħidu għax aħna hekk se nbidlu, jew għandna bżonn żewġ ġenerazzjoni oħra. Żewġ ġenerazzjoni oħra, s-sitwazzjoni tkun tant ħadkun għar, alright, illi forsi hemmhekk għax imbagħad we really need to take a drastic decision, forsi ħajsir xi ħaġa, imma mhux il-punt. Illum jiena nemmen illi iktar mill-mentalità u mill-kultura hemm is-saħħa tal-infrastruttura. Jekk inti il-bniedem iddowqu l-infrastruttura tajba, il-bniedem ħajjifhem u ħajapprezza. U din nemmina għax kulħadd jagħmel dak l-switch meta jsifer. Jekk inti tmur Vienna, all right, inti ħatimxi u ħataqbad trasport pubbliku. Min tistessu biex tmur from point A to point B. Iva għandek infrastruttura tajba, yes. Imma ġifieri żgur miex għax għandi mentalità tal-karozza, għax kieku vera b'dil mentalità, kieku l-switch laqas biss nagħmlu, right? Mela jekk ittini l-infrastruttura u għalhekk jiena nemmen illi jridu jsiru dawk l-esperimenti. Ġifieri ftit snin ilu konna ħdimna fuq dal-proġett li qed nippruvaw indaħlu li sejjaħ Slow Streets, nippruvaw kellna 43 localities mit-68 fej daħħalna daw l-istrateġiji biex l-speeds jitnaqsu biex ikun hemm iktar. Imma kienet idea li inti tista' tittestja tagħlaq triq biex it-tfal jilagħbu fit-triq, li jgħidu a play street. Tittestja jekk taħdem tagħmilha immaġa tagħmilha nhar taħat pereżempju fejn m'għandekx issues għax għandek il-ħwienet whatever. All right? Jekk taħdem u hemm daqsxejn an appetite, tajt, ħanamilha ħanestendi għal-weekend, right? Eventwalment, jekk in-nies ħajjesperjenzaw u ikunu jriduha, mbagħad nagħmilha b'mod permanenti, mbagħad nagħlaq it-triq jew nagħmel restricted access, whatever. Minflok żeba mal-art, actually nibni il-paviment, all right? Jiġifieri din l-idea li inti speċi l-belt tiegħek hija ħajja u tista' tittestja din l-idea ta' esperimentazzjoni. Hemm terminu tekniku ġast biex ngħidha li hija tactical urbanism. Tactical urbanism hija dik fejn inti pereżempju tpoġġi affarijiet temporani li jistgħu jinqalgħu biex inti tittestja u tiċċekkja kif titlaqam il-popolazzjoni tal-madwar. Yeah. And that could be a way. You need to bring people with you. Din il-cop-out ta' aħna hekk il-kultura u l-mentalità. U napplikaw għal kollox, Napplikaw għal kollox. Ġifieri meta nkunu rridu nitażnu fuq xi ħaġa li ma rridux insibu soluzzjoni pragmatika għaliha, ngħidu li aħna l-Maltin hekk aħna dejjem hekk imma l-Maltin. U isu vera, kulturalment forsi bħalissa ekki, il-kultura ekki, pero l-kultura mhijiex xi ħaġa monolitika, l-kultura mhijiex xi ħaġa li ma nbidlitx. Kieku l-kultura ma nbidlitx, kieku għadna bl-iskjavi, kieku għadna insawtu l-omosessuali u nitfawhom il-ħabs, kieku n-nisa ma ċandhom vot, kieku aqsid belt ma nilbsu. Il-kultura tinbidel, speċa jekk hemm ħaġa waħda li inti tista' tieħu mill-qari tal-istorja tal-history huwa li l-bniedem ibiddel femtu b'mod kollettiv ġieli rapidament ħafna tul iż-żminijiet. U għada din l-adaptation li qed tgħid inti li irid ikun hemm nies li huma daqsxejn viżjonarji u nies li huma ta' azzjoni illi jaqdu l-viżjoni jgħidu nimplementaw naraw kif tmur il-biċċa tax-xogħol. U n-nies jaraw għall-bidla u kif qed tgħid intu l-Malti llum il-ġurnata għandna kollha nsifru. U inti astadili kont Krakaw. Astadili minn moħħi li nġib karozza. Astadili minn moħħi nġib karozza għalfej. Kollox jew bil-mixi, jew taqbad tal-linja, kollox qisu pjanatu jagħmel sens. Għax hemm żona urbana. Is-saħħa tal-infrastruttura, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar diki li inti trid tbiddel l-infrastruttura b'tali mod illi l-ewwel tiġi iktar
tinkoraġġixi, iktar appealing li tuża, right? Imma trid takkumpanja ma' miżuri oħrajn ta' restrizzjoni, per eżempju. Ġifieri, jiena meta nipprova nagħmel daw il-punti u mill-ewwel ir-residenti jgħidu x'jiġifieri ma nistax, jiġifieri kolli shopping irrid nimxi 20 minuta. Le, hold on. Actually, jiena resident laqas idejjaqni illi jidħol fiċ-ċentru. Jiena li qed niddejjaq illi hemmi m'għandux għalfejn jgħaddi miċ-ċentru għax qed jgħaddi purament biex imur x'imkien ieħor. U dak huwa id-deterrent lilu rrid intih. U mhux u għalhekk jeżistu il-ċentro storiċi l-Italja, pereżempju, li għandek ir-restrizzjonijiet. Il-congestion charge, pereżempju, ta' Londra. Dan huwa l-kunċett. Dik kont se saqsik, bħalissa kont qed titkellem inti fuq il-karrotta li inti toħloq infrastruttura u permess ta' titjib tal-infrastruttura inti ikollok esperjenza aħjar u jiena nipperswadik hija spiex ta' ħsieb illi fil-qofol għandu l-inċentiv, il-persważjoni. Però wkoll nista' niddiswadik. The carrot and the stick. The carrot and the stick. Issa, per eżempju, jiena kelli ħabib tiegħi kien joqgħod Singapur u da xokkanti biex nebeda li jiena biex ġibt il-liċenzja tal-karozza ma hija ħallat 26,000. Ekku. 26,000 biex jieħu l-liċenzja. Ekku. Għax l-ammont ta' karozzi ġewwa Singapur huwa limitat biex ta' hemm ċertu numru, ma nafx dak in-numru x'inhu. U meta mbagħad xi ħadd jiddeċidi li ma jġeddiġ il-liċenzja tiegħu jew għal xi raġuni infrastrutturali nifilħu issa 100 karozza oħra. Dawk il-100 karozza jitlu lotterija, dawk il-100 liċenzja jitlu lotterija, jitla il-numru tiegħek jgħidu dekorajt ittina 30,000 di tiswa, trida jew ma tridx, jekk ma tridx ma importax ħajħodha ta' warek. Però hemm daw il-limitazzjonijiet. X'taħseb dwar sistemi bħal daw? Le, ekku, ġifieri jiena nemmen illi rrid ikun hemm it-tnejn. Right, ġifieri rrid ikun hemm ma tistax tagħmel wieħed mingħajr l-ieħor, ma tistax tagħmel wieħed minnhom biss, ġifieri nifhem illi ma tistax tagħmel restrizzjonijiet u ma toffrix alternattiva, għax ma tagħmel sens, ovvja. Imma jekk inti trid tasal għall-għan aħħari li, again, naħseb the final objective għandu jkun xi ħaġa li naqblu fuq kulħadd. Ġifieri, I would hope illi din l-idea ta' livability, all right? Għandha tkun dik il-ħaġa, speċi horizonti li biex ngħidlek, you know, it unites us. Right? Meta konna tkellimna fuq dak id-dibattitu li ltqajna fih u għedna kulħadd kienet jaqbel ġaraw, għax kulħadd kienet jaqbel fuq il-prinċipju, il-mekkaniżmu forsi mhux kulħadd jaqbel, imma l-objective, għall-inqas nibdew minn hemm, illi it is a common objective, all right? Imma ħerid ikun hemm in the Constitution. Ma nafx fis-sens ma nafx intix familjari ma' din il-kampanja li qed jagħmel Darren Karabot biex l-ambjent u bażikament dak li nabdejt naqralek l-ewwel, ma nafx eżatt il-klim x'huma forsi jista' jfitxhom naqa' Julian, jitlu fil-Kostituzzjoni, allura meta niġu għall-ġerarkija tal-liġijiet li konna qed ngħidu dakinhar, hija fil-quċċata. U speċa dan il-livability, din is-sostenibilità, kull liġi u kull policy trid jew taraf li dik il-parti tal-Kostituzzjoni. Jew nkella tiġi awtomatikament annullata jekk il-policy ma tkunx kongruenti. Eżatt. U let's say kun hemm żvilupp li jmur kontra, it's a non-starter, kważi in prinċipju laqqas biss nibdew. Tiddiskutuh. Naqbel 100%. Yes. Assolutament. PN proposes environment as a human right. Jekk forsi s-sipazat il-wording ta' xiextiq, ma nafx jekk hemm xi abbozz li krea, ma nafx. Fuq il-krua, x'se nagħmlu fuq il-krua? Jiena ma nasibx li, ġifieri. Hemm soluzzjonijiet, hemm bliet li kienu sfreġġjati daqs pereżempju Marsalforn jew ix-xatt ta' Xlendi, naf li jisniqbad ma spiex ta' li tant ingħataw bis-sieq li mbagħad eventwalment b'xi mod kien hemm xi xorta ta' master plan, pereżempju, u ma nafx dik hux digressjoni sforz l-ignoranza tiegħi fil-qasam, però nara
daw il-kompetizzjonijiet, per eżempju, kultant, għal-master plan, għal-belt, kultant, ħafna fil-desert ikunu, Fixa, jeżist hemm il-walk biex Malta toħroġ hemm barra fid-dinja ta' dilna, isma' l-aqwa periti tad-dinja. Aħna għandna l-gżira hawnhekk, għamilna naqar rebus, pero ma tkunx forsi idea kif nistgħu nimmeljoraw naqra l-affarijiet. Jista' jkollna dik l-istrateġija? Jista' jkollna dik l-istrateġija, jekk tiftakar ftit snin ilu. Kienu għamlu master plan ta' Paċeville. Paċeville, prosit, right? Fej kienu tipprovaw jagħmlu hekk, jgħidu sma' let's rethink it in its entirety. U għamlu a master plan. Il-problema x'kienet li f'dan il-master plan ir-residenti eżistenti they didn't feature, ma tkellmu. Ġifieri kien hemm min toroq ġodda ġaddejjin, right? Ġifieri tista' tagħmel pjan, kemm trid tista' tagħmel pjanijiet, imma naħseb problema kbira li għandna illum li qed nirtu, right, u minn ġej warajna jirret iktar, hija illi l-ownership ġi frammentat immensament. Jekk illum qed niddilja ma' familja jew persuna in a two-story house, issa qed niddilja ma' 5 owners differenti, at least, you know? Ġifieri naħseb dik hija l-ikbar sfida issa, you know, inti issa tista' tinċentiva, tista' tgħid isma' ħantikom kumpens jew ntikom alternative accommodation, all right? U b'dak il-mod nibda inneħi s-solari. Zej mod teoretiku ħafna. Tista' hemm implikazzjonijiet, iva, implikazzjonijiet finanzjari kbar ukoll, goffi. Imma ġifieri jiena rrid nifhem l-essenza tal-kruwa x'inhi. Ġifieri, all right, I mean, tajjeb u marrit li ħadd joħodna ħażin, imma okay, tajjeb li nżommu l-ġebla, let's say, right, biex intejbu l-estetika, that's okay, fine. Imma, frankament, jekku bini pencil development, you know, non-descript, il-fat li jkun tal-ġebel, it's not really going to make a difference. Għax il-kruwa ġejja. Was a good pun, by the way. Esattament, vera. Ta' ġviri, jekk il-kruwa hija minħabba l-appoċ. Ġviri, dak l-appoċ, all right, timmitiga jekk fuq ma jkun miksi u mizbuħ abjad ikun bibni bil-ġebel, għax anki x-xemx tirrifletti inqas u tħoss l-impatt inqas. Fair enough, imma appoċ ħajibqa, appoċ mikxuf. U il-nuqqas ta' proporzjon, right, mal-bqija ta' triq, jekk hemm il-bqija ta' triq żewġ solari, hemm ħatibqa, irrespective of the material. Ġifieri naħseb li noqogħdu attenti li we don't, let's say, dilute the discussion, li ngħidu il-kruwa, you know, jekk intejbu din, speċi, it's all right. Mela, x'inhi l-essenza tal-kruwa? Tina d-definizzjoni skont inti. Għalija huwa il-nuqqas ta' relazzjoni mal-kuntest fejn għandu x'jaqsam ma' affarijiet bażiċi ta' proporzjon, ta' ritmu, ta' relazzjoni bejn x'inhu vojt u x'inhu solidu, you know, really għandek raġun. Mela. Proporzjoni ritmu fimta. Iva, imma għax bl-Inglis ngħidu solid to void ratio, ġifieri kemm għandek solidu u kemm għandek aperturi, il-void, ok? Għaliex qed ngħidlek, għax meta aħna immorru f'kuntest ta' triq, ok? Aħna vera nagħtu każ ta' forsi ċertu dettalji ta' materjal, let's say, anki ta' kulur, jaffettwana. Imma l-iktar affarijiet li jaffettwana dawn, mhux qed ngħidhom ġifieri studji fuq studji, illi meta aħna nidħlu jew nkunu f'belt ġdida li qatt ma marna fiha u nħarsu madwarna naraw anki bini tradizzjonali ma bini ġdid u ngħidu la mistra, I mean da vera jiffitja. I mean, you know, ġifri stilistikament totalment differenti, imma hemm sens, hemm totalità. Għaliex għax moħħna bla ma nafu inkunu qed inħarsu lejn daw l-affarijiet bażiċi. Il-moħħ kważi jibda jiddissektja li qed tara u jibda joħroġ daw il-linji. All right? Il-linji proporzjon il-ammont ta' daw li dieħel fl-ispazju hekk. Ġifieri hawn affarijiet bażiċi li
provajt indaħħal fid-DC-15 għax dawn huma għalija il-punti fundamentali ta' kuntest, meta jingħat il-kuntest date night għamilna policy fuq il-proporzjon, policy fuq l-aperturi u r-ritmu tagħhom, eċċetera. Għax dawn huma l-affarijiet illi rridu nibdew minnu u hemmhekk ikollna diġà bidu ta' estetika tajba. Issa jekk indaħlux il-franga jew nagħmlux il-kisi jew ikunx kollu ħġieġ, mux ma jagħmilx differenza, ma jagħmel inqas differenza, okay? U again, dak kien jħsib illi fid-DC-15 dawk l-aspetti kienu iktar guidance mill policy. Jekk tara l-policies, il-policies huma fuq daw l-aspetti bażiċi that we can't get wrong, that we shouldn't get wrong, you know? Issa li fihom imbagħad flock frame tal-injam ikun aluminium jew PVC, again, mux għax mux importanti, forsi f'ċertu kontesti ħajkun importanti li jibqa' njam, imma it's not a make or break. Imma l-proporzjon tiegħu jekk jiena għandi triq dejjem b'aperturi vertikali, u waħda ġejt jiena bil-fetħa tal-living dining orizzontali li kisrit li dak ir-ritmu, hemmhekk problema, iva. Right? Ġifri, irridu nifmux, qed jikkontribwixxi anki għas-sens ta' estetika tagħna u għalli ngħidu l-krua. Ġifieri nara ħafna fuq social media clearly, ġifieri il-krua, ma ħafna drabi qed juru l-appoġġ pereżempju. Qed juru il-fatt li dal-proporzjon ma jagħmil sens mal-bqija tal-proporzjon. Qed juru l-fatt li triq f'daqqa waħda kif qed tintajjeb ħafna qabel. Saret mudlama. You know, qed nikkreaw slums f'dak is-sens, iva. Naħseb il-mestier tiegħek huwa li tartikola dak li nies iħossu. So. Ġifieri inti fis-sens li jekk jiena l-ħares lej pereżempju dak l-appoġġ mikxuf hemmhekk dak il-blank wall. Dak il-konzettella Ġiljan. Dak hemmhekk. Tipo għandek pencil building appoġġ faċċata tiegħu fil-kantoniera tal-lemin gallerija li ma għandha ebda konsonanza mal-bqija tal-franka ta' fatt disaster, isu sorry. Ma isu nizel il-ġgant mill-Jack and the Beanstalk, bela xeba Lego, irremettihom u ġewek u issa dik għandna spiex ta'. Ma inti tista' tartikolax, inti tista' studjajt spiex ta' dan il-glossarju ta' affarijiet li nies ikunu ta' ħarsu li mingħajr ma jafu intuittivament jibdew iħossu konfużjoni spiex ta'. Li naħseb hija unsettling ħafna. Ikun tajjeb ukoll naħseb xi darba nagħmlu naqra ta' podcast biex nistaqsu dwar x'impatt ikollu fuq il-psikoloġija tan-nies, il-mod li jħossuhom fil-psika tagħhom meta l-ambjent tiegħek ikun daqshekk kaotiku. Sfortunatament din hija realtà, ġifieri hemm ħafna studji oħrajn, pereżempju ta' urbanistika, illi juru li hemm relazzjoni diretta bejn il-kwalità tal-ambjent mibni u let's say pereżempju the level of achievement li jistgħu jilħu ċertu tfal. Per eżempju, l-ammont ta' school leavers compared to the quality of the built environment. Dejjem ħajkun hemm eċċezzjonijiet, imma f'ħafna każi hemm relazzjonijiet, iva. Ġifieri, l-impatt hemm u sfortunatament jekk inti għalija għandha ramifikazzjonijiet fuq usa ta' ġifieri, jekk inti ħad tipprova tikkrea let's say sens ta' komunità, all right? Biex tikkrea sens ta' komunità, jrid ikollok l-ewwel net sens ta' imħabba u rispett lejn fejn qiegħed. Jekk inti kuljum espost għal, diżastru ambjentali mibni, you won't even get there. You won't even get to the point li tajt isma' speċi hey, let's work to get this community. Again, ħajkun hemm l-eċċezzjonijiet. Imma iċ-ċansu li jekk jiena noħroġ mid-dar u nara dejjem dal-ħoċpoċ ta' binjiet li fit-totalità tagħhom qed jikkontribwixxu b'mod minimu if at all.
ħataffetwa. Li jisu moħed meta mor lura li meta mbagħad nibda inħaffer il-problema xili u bħalma tajt inti il-ħeġġa politika biex nikkorreġu l-affarijiet. U mbagħad nibda nemes ma' dik il-fatt li għandna sistema li hija diskrezzjonarja li ma tobbligakx. U dawk iż-żewġ affarijiet flimkien naħseb li jagħmlu amalgam disastrus biex ikollna daw ir-riżultati. Imma tinsix tara mill-aspett ukoll il-diskrezzjoni ittik is-saħħa li tajt minix obbligat nimxi mal-erba' solari hawnhekk. Jiġifieri frankament. Imma jekk for vera imma qatt mi dik id-deċiżjoni li qed tittieħed. Id-deċiżjoni li qed tittieħed hija naqblu l-pija tal-policy u dik ma rajniex. Naqblu l-P35 u naqblu l-Annex 2, ninterpretawhom kif nixtiequ ninterpretawhom u barra bid-daqq. U jkollna l-pencil buildings, ikollna l-appoġġi mikxufin, ikollna dawn l-affarijiet kollha. Affarijiet barra l-kuntest, il-kuntest mhux qed nagħtu kasu. Spex ta' naf li għatli jisma l-Ingilterra l-istess, ma forsi l-Ingilterra ma nafx, l-Ingilterra forsi għandhom kultura politika differenti minn tagħna, forsi il-board minn kejja li tingħata ċertu jeddijiet u mbagħad ħadd ieħor li skruta, ma nafx. Li naf huwa illi fil-każ tagħna dan il-livell ta' diskrezzjoni u soġġettività qed jikkawża dawn il-problemi. Ġifieri, jew ħajkollna bżonn affarijiet li huma iktar preskrittivi meta niġu għal-kuntest bli ikunu binding, ġifieri tiċċaqlaq minna. Jo, onestament ma nafx eżatt soluzzjoni, ġifieri. Ħafna affarijiet li żemmejna nibda naħseb illi kważi ċit tiddetta. I mean, ovvjament, tu speċi tmur kontra prinċipji oħrajn, ġifieri jiena miegħek naqbel, ġifieri għalija m'hemmx iktar importanti mill-ugwaljanza u mid-demokrazija, għalija fundamentalissima. Imma, I mean, tasal punt fejn tajt, I mean, you just have to impose it. Issa jiena bnidem liberali ħafna, jiena bnidem liberali free market, ġifieri free market jogħġobni ħafna, u mnalla jeżist il-free market, huwa speċa post fejn l-innovazzjoni timbet u tiffjorixxi, però mbagħad hemm ukoll il-konsiderazzjoni tal-istat. Jiena nemmen li vera tkollok free market fejn inti biħwejġek tista' tagħmel li trid sewwa, però mbagħad hemm ukoll il-konsiderazzjoni ta' jiena kuljum qed ngħaddi minn dik it-triq. It-tfal tiegħi kuljum iridu jgħaddu minn dik it-triq. Ħajjirtu daw il-faċċati li huma koroħ dawa. Dawk għandhom impatt fuq il-ġid komuni. Mela darba għandhom impatt fuq il-kollettiv, mela l-istat għandu jkollu l-obbligu li dawk jirregolarizzhom. U għalhekk jeżisti l-ippjanar biex isib dan il-bilanċ bejn, il-possibilità mhux neċessarjament dritt, il-possibilità li inti tagħmel xi ħaġa bl-art tiegħek, right? Mingħajr imma ma tikkrea issues, right, for the common good. Ġifieri hemmhekk. U again jarġa' jmur lura f'dik il-quote inizjali tiegħek. Fl-armela hekk qed jgħidu ġifieri illi inti għandek the common good. U għalhekk appuntu jeżisti il-bilanċ li huwa diffiċli tilħu ma. Mela isma' xejn tibgħatu l-messaġġi urġenza li meta għandu bżonn jindirizza n-natura. U xek. Mur indirizza n-natura. L-ġulura nixtieq insasik naqra fuq ir-relazzjoni tiegħek mal-istudenti, biex ġenerazzjoni li mis tal-periti x'inhu ma jaħsbu. U mbagħad ħanaddu wkoll xi mistoqsijiet minn il-Patreons tagħna. Tajjeb? Alright. Fidejk. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru.
Mela, ġena lura minn pawza qasira u bħalma sħaqlek qabel ma tlaqna, speċa nixtieq nkun naf il-moral tal-istudenti li tgħallem, speċa bliema mentalità qegħdin jitlu fid-dinja tax-xogħol tal-perizzja l-istudenti tal-lum. Naħseb l-lum qed jitlu mentalità ftit differenti, ġifieri ftit snin ilu naħseb kien hemm din il-mentalità li hawn ħafna xogħol hawn ħafna żvilupp. Ħafna mill-istudenti mhux ħanassum li tafu s-sistema tal-kors, però il-kors tagħna llum wara reviżjonijiet sar kors ta' sena biex iġib diploma fejn tiffoka fuq design, grafika, eccetera. Mhux neċessarjament tidħol għal perit, ġifieri, design foundations. 3 snin biex iġib baċellerat u mbagħad sentej biex iġib master. Jew architecture, March, jew Eng, master in engineering. U hemmhekk tista' tagħżel struttura, civil engineering, with management, whatever. Ħafna snin ilu konna qed naraw infatti, ħafna jażlu the engineering route. Għax kien hemm bżonn ta' ħafna structural engineers. Right? Illum l-ammonti forsi qed jonqsu daqsxejn. Illum forsi qed jirrealizzaw li hemm sfidi oħrajn u opportunitajiet oħrajn. Pereżempju jiena nagħllem l-urbanistika, ġifieri ovvjament kull sena tvarja, però inħoss li dejjem qed ikun hemm interessi kbar fl-urban. Right? Però hemm realtà oħra wkoll li hija sfortuna kbira illi ammont ta' studenti qed jitilqu mill-pajjiż. Ġifieri jagħmlu il-bachelors u mbagħad il-masters ma jagħmluh xew. Jew jispiċċaw u mbagħad jitilqu. Ġifieri sfortunatament ħafna jgħiduli b'intenzjoni li ma jiġux lura. Ġifieri apparti element ta' brain drain qawwi, ġeneralment ifhem, min għandu l-iktar abilitajiet u kapaċità sfortunatament jażel jew tażel illi ma jibqgħux hawn. U żgur għax huma l-aqwa nies li jħossuhom l-iktar konfidenti u l-iktar. Ma rridx nagħmel ġeneralizzazzjoni ta' ġifieri assolutament. Però hemm din ir-realtà. Naħseb hemm ukoll aspett li Again, ma rridx ninstema li laqgħet nagħmel ġeneralizzazzjoni oħra u laqqas illi ninstema b'xi mod illi ma nafx kif ħanstema, però jiena studjajt l-arkitettura, studjajt l-urbanistika u daqsxejn l-ippjanar ukoll, sewwa. Struttura dak iż-żmien kellna the basic, jiġifieri għandi apprezzament għall-istruttura meta qed niddiżinja speċi għandi idea li, il-binja tista' taħdem, però l-kalkoli ma nagħmelhomx jien. Intihom il-engineer. U jiena nagħmel distinzjoni ngħid isma' jiena sawwek nasal, u għal din ħanagħtiha xi ħadd ieħor. Ma naħsibx li jiġri the other way round. Jiġifieri min għandu an engineering background, xorta naħseb iħossu illi jista' jiddiżinja l-arkitettura. And again, without wanting to generalize, ngħid, kif jiena nara fil-limitu tiegħi mill-aspett ta' engineering, min għandu mostly an engineering background, hemm min studenti li jagħmlu l-kors ieħu laqqas imissu ma' study unit wieħed fuq urbanistika. Ġbalihom kuntest, whatever. Le, kultant ikellmuni meta jaslu fit-teżi u nibda ndaħlilhom 4 konċetti għajduli too late for this speċi. Nibda ngħid imma daw ġifieri għadha pitada, xorta jistgħu jitfgħu applikazzjoni il-Planning Authority, xorta jistgħu. Issa, again, ma rridx ninstema qisni ġifieri mela kull min għandu engineering background mhux kapaċi, għax ovvjament li le, u ovvjament hemm l-eċċezzjonijiet. Imma naħseb li anki bħala professjonista wieħed jara fil-limiti tiegħu, naħseb hija importanti. U kultant inħoss li nagħtu dik l-impressjoni li speċi isma' ħu l-engineering ħalli tkun taf tagħmel l-istruttura xorta tista' tagħmel l-affarijiet l-oħra. Mentri jekk ħatażel urban design, pereżempju, ħatkun limitat ħafna x'tista' tagħmel. Verament mhux il-każ għax naħseb dal-pajjiż għandu bżonn
mijiet ta' urban designers oħra, mux, bħal mem illum, ġifiri, ftit li xej. Ġifiri dakka naħseb huwa wieħed mill-isfidi tagħna. Sfida oħra li qed nara, jisu kull sena nara, hija li kultant naħseb illi hemm sens ta' superfiċjalità daqsxejn ikbar kull sena. Isu inħoss iktar m'għandhom l-istudenti, ċe llum bombardjati kuljum bħal kulħadd b'mijiet jew eluf ta' immaġini, right? You're just scrolling, finding an image, speċi, l-ostati toġobni. Toġobni, ħanibda nikkupja. U jibqgħu dak il-livell, meta tisma' jien qed nara dil-binja, iwa studja nara, tgħallem naqra fuqha. Aħseb isma' dil-binja actually saret f'dak il-kuntest speċifiku. You know? Mhux nibqa', ġifieri, jiena meta kont student, l-internet kien għadu, its infancy, right? Ġifieri, jiena x'kont nagħmel, kont nordna l-architecture review dal-magazzina mill-Ingilterra sakemm jasal, u niflih letteralment naqra cover to cover. U forsi kien hemm 5 proġetti, 6 proġetti, whatever, u titgħallem fuq, id-dettall tiegħu. Illum għax hemm iktar istrina nħoss illi qed jifqu ħafna qabel fis-superfiċjalità li jifqu għall-immaġni, u dikka tweġġani ħafna u nipprova ngħidilhom, ġifieri, però diffiċli anki it-teknoloġija, which is fantastic, it's an asset. Ta' finti ġifieri jiena t-teknoloġija you embrace it, bla dubju, ġifieri minix anki AI, jiena ngħidilhom. Don't worry, start from ChatGPT, per eżempju, biex forsi tibdow taħsbu. Imma mbagħad, give it your own. Develop it, mhux copy-paste it, right? It-teknoloġija, it's the means to an end. U vera, all right, and true taħat tista' tiġġenera affarijiet oħra. Imma per eżempju l-idea ta' sketching qed jintilef ħafna, ġifieri jiena bad biċċa karta, biċċa lapes u nibda npinġi. U jasra jitilfu il-sens illi issa jiena għadni hekk old school dak is-sens, għax nirrealizza li waqt li qed impinġi qed nirraġuna, qed naħseb, qed nagħmel konnessjonijiet, qed nara di hemm din loġika. Jekk jiena mmur immedjatament fuq il-computer, qed nispiċċa nagħmel serje ta' commands. U battajt jiġu għal juruni il-proġett speċi, għedhom, alright, ma speċi x'inhu l-konċett. Mela din speċi ħallejt 2 metri u da, mela id-dizin spiċċa a series of commands, I offset this line by 2 meters, rather mill-li konċett illi joħroġ mill-analiżi, mill-kontest, nipprova nallimhom huwa talmu analizzaw sow. Għax dan huwa speċi l-ewwel pass għad-dizin. Ġifieri d-dizin joħroġ mill-analiżi, mir-riċerka. L-uffiċċju nipprova ndaħħal għandi dil-mentalità, ġifieri l-uffiċċju, l-idea llum hija illi we focus on less, we don't, nirrifjuta ħafna xogħol biex li nagħmlu sew u nirriċerkah. U frankament in-nies l-uffiċċju huma nies illi jemnu fiha, jemnu f'dal approach, Iweġġani il-fatt illi nkun għallimt studenti b'din il-drive, b'din x'ismu. Mbagħad għax, għaw ix-xogħol, right, sentej wara diġà fetħu għal rashom, fine, okay, jekk kapaċi tagħmilha, all well and good. Imma mbagħad jispiċċaw, jieħdu kull tip ta' proġett, right, and sfortunatament qed jikkontribwixxu wkoll għal din, ġifieri let's say din l-issues li għaw tal-pencil development, mhumiex sempliċement periti ta' xi 40-50 sena esperjenza speċi li, m'għandhom sen. Assolutament, huma anki gradwati ġodda. Li għalija tagħmel il-każ għal policies aktar preskrittivi, iktar pertinenti, għax naħseb il-verità tħares fl-oqsma kważi kollha tintebaħ li aħna sfortunatament għadna poplu li m'għandniex ċertu disċiplina. U dik id-disċiplina la applikata fuq livell individwali, la fuq livell istituzzjonali u dimenti li ma jkunx hemm preskrizzjoni u enforcement ta' dik il-preskrizzjoni sa ma naslu biex inbidlu dik il-kultura
Umbat wara nintebħu, vera ħjar il-bistassid, belta xi timmutu inqas issa għandek raġun ta' vera. Imma sa ma naslu hemmhekk, l-isfortuna hija li id-disciplina hija xi ħaġa mhijiex preġi, il-Malti nasbandu ħafna preġi, naħseb li aħna nies li ġifieri industrious ħafna u mill-ġebel nagħmlu l-ħobs u imma d-disciplina ġifieri biex to cut corners. Olympic gold medalist. Ħanżemmi eżempju. Li ma semmejċ qabel, u naħseb actually, speċjalment għalli għattajt issa, pertinenti ħafna. Ftit snin ilu, sinx is-sena ġinsejt, ma handful of years ago, ħarġet din iċ-ċirkolari, sowa, illi jekk inti tkun within the radius of a scheduled building, japplikaw parametri oħra. Iġifiri, jina per eżempju kelli proġett, right? Dar kienet solar, it's all right. Fil-Kastana, il-klient hija familja ġifiri, they wanted a family home. Potenzjalment imma, ħdejhom, hemm il-blokkok tal-appartamenti ġifiri seta jitla iktar. Imma minħabba l-inqabad f'dan il-radius of a scheduled building, all right? Hemm iktar restrizzjonijiet. And you can't, ġiviri, etnatik eżempju ta' xi ħaġa li ddaħlet, ma ngħidx millu malada, ma within a very short while, li f'daqqa waħda dak il-potenzjal tal-blokka actually spiċċat, jew tnaqqset. Issa di xi ħaġa li ddaħlet for very correct reasons, ġifieri għax qiegħed, f'radius ta' monument jew ta' ġifieri tista' tkun pereżempju mitħna, right? Fir-radius ta' dik il-meta, jekk tmur fuq il-Planning Authority hemm dak idulu l-map server fejn inti tara l-permessi, eċetera. Waħda mill-layers hija dik. Jekk tixela ġifieri tara daw il-linji blu, l-binja u tara dan ir-radius il-blu madwaru. Jekk tinqabad fiha, alright, għandek ġifieri anki għandek iktar assessjar fil-font, iktar limitazzjonijiet. Il-puntu ġifieri li mela kien hemm mekkaniżmu fej pereżempju għalija dik kienet diġà ħafna iktar effettiva minn affarijiet oħra li saru jippruvaw isiru. Jiġifieri iktar kellu effett dan, u din iddaħlet in a relatively very short term. U ma narax protesti kontri din, you know what I mean, ġifieri there is an agreement about it, there is an acceptance, ġifieri jaf min inqabad illi ħaseb li ħajibni blokka flats u issa mhux se jibniha, right? But it's there. Iġifiri, dil-idea li kunem xaħġa iktar preskritta in a sens, għalija dan u eżempju kważi ċarta xaħġek li kella effett. Naddu issa biex nistaqsu l-Antwan il-mistoqsijiet li għandhom għalih il-patruni, allura din is-sessjoni nsejħula il-patruni jistaqsu. Miġuba lilkom mill-ħbibtana tal-Browns li għandhom din is-sistema jew dan is-servizz ta' gut health li nagħmlu użu kemm jien, kemm il-familja tiegħi. Hija sistema xjentifika ferm fejn inti titgħallem ħafna dwar dak li jkun għaddej f'dak li huwa il-gut li effettivament jissejjaħ it-tieni moħħ. Nistqar illi minn mindu qed nagħmel użu ta' dan is-servizz il-kwalità ta' ħajti tjiebet sew. Insomma, ara tlaqda issa jien u Antwan Żamit il-patruni jistaqsu. Mela l-ewwel mistoqsija mingħand Neville Buġeja. Neville Buġeja jistaqsi id-DC-15 inkitbet bil-għand li tkun gwida għal disin ċertu ħsieb. Taħseb li l-PA saru jieħdu l-gwidi li hemm f'dan id-dokument bħala Vanġelu u jimxu kelma b'kelma irrelevanti mill-kuntest. Mela, taħseb li PA jieħdu l-gwidi li hemm dan. Imma parti jekk fim sew, parti mill-gwidi ta' dawn id-dokument huwa li tieħu f'konsiderazzjoni il-kuntest. Ekku. Ġifieri speċjalja il-mistoqsija kważi tinnullifika li l-nefisa, le? Li naħseb naqbel ma' din id-domanda li kieku ngħid parzjalment iva hija l-fatt illi l-aspetti lejn l-aħħar tad-dokument li huma iktar fuq elementi arkitettoniċi eċetera, li flimkien jikkontribwixxu wkoll għall-estetika huma konsiderazzjonijiet individwali. Pereżempju, hemm guidance fuq aperturi. Hemm guidance fuq il-kuluri.
anki dik per eżempju, l-ewwel darba li għamilna xi provviżjonijiet fuq kuluri. Ma kien hemm xejn. Imma għalija it shouldn't be a generic one, għandu jkun iktar kontestwali, għalhekk again naħseb xi ħaġa għandha tidħol fil-local plans, ġek tmur ċentro storiku l-Italja jgħidulek għandek 6 kuluri, għażel minnhom. Imma da palett ta' kuluri li diġà maħsub u studjat. Mhux qed jgħidlek għamel wieħed, għandek 6. U għalhekk hemm il-varjazzjoni. Imma xi ħaġa, Jiġifieri li naħseb li hemm sens ukoll f'din id-domanda hija illi hemm ċans u ċans naħseb li huwa reali. Illi min qed jessessja ikisser m'hemm xejn vera fid-DC-15 I suppose illi iġalek tessessja l-estetika in its totality, li inti tara l-faċċata in its totality, fis-sens li inti tajt mela daw l-aperturi, all right, qed jimxu ma' din il-gwida jew ma' din il-policy, all right. Il-projections tal-galleriji, kemm jisporġu l-barra. All right, tajjeb, qed jimxu ma' din il-posi. Edha let's say, neċessarjament, edha frammentata. Ġifieri inti hemm ċans illi vera tara l-affarijiet individwali kelma b'kelma f'dak is-sens. Imma ħadd mu qed jagħmel l-assessment forsi jew ħadd jew ftit. L-assessment in its totality li tajt alright, daw l-elementi tajjeb skont il-policy, imma xorta flimkien mhumiex, mhux qed jikkreaw il-kwalità. Jiġifieri naħseb hemm dak ir-riskju iva illi wieħed jagħmel l-assessjar b'dan il-mod, kważi mikroskopiku. Illi inti mbagħad titlef l-assessjar holistiku, però xorta irid jiġi proċessat permezz ta' xi tip ta' kriterja. Ekku. Teżisti dik il-kriterja? Jeżistu fil-bidu tad-dokument, ġifieri, imma let's say jeżistu b'mod iktar miftuħ. Right? Ġifieri qed tagħtik prioritajiet x'għandek tara, imma tgħidli hemm policy speċifika li tgħidlek isma'. Xi ħaġa bħal di tajba, xi ħaġa bħal di le. M'hemmx. Issa jista' jkun li għandna bżonn xi dokument illi juri eżempji u jgħid isma' xi ħaġa bħal di aċċettabbli, xi ħaġa bħal di le. Imma mbagħad taqaf riskju wkoll illi xi ħadd ħajħodha literally. Mela jiena di jridu, mela di ħan id-diżinja, għadha kulħadd ħid-diżinja dik. Infatti, again, xi ħaġa qatt attent ħafna fid-dokument kienet l-illustrations, jiena xtaqt li jkun grafiku ħafna, mhux kliem biss, ħalli wieħed jifhem. Imma trid toqgħod attent, infatti għamilna ħafna sketches u ħafna, tip ta' grafika speċi skematika. Bir-ritratti trid toqgħod attent għax tista' tagħti l-messaġġ li di li trid il-Planning Authority, mela jekk nagħmlu hekk hemm dak ir-riskju, right? How literal do you take it, speċi. Ġifieri, imma jista' jkun hemm, let's say, f'dal-architecture review li kont nixtri meta kont student, fl-aħħar paġna, kien hemm paġna, kien jisimha Outrage, where they would literally name and shame a project li jgħidu speċi dan il-proġett id-dizinjat mit-tali f'dan il-post, it's an outrage because of u jagħtu r-raġunijiet tagħhom, one pager at the end of the journal. I mean, I'm quite sure biex tagħmilha jekk tagħmilha Malta problema. Għalfejn tkun problema naħseb. Naħseb minħabba li għandna kollha fuq xulxin u l-kuġini. Yes, barra minn Malta għandhom sistema ta' design review jgħidula fejn il-periti stess. Illum nista' nkun qed nagħmel review lilek u għada pitada inti tista' tagħmel review lili, right? U taħdem, ġifieri l-ikbar eżempju li hemm Vancouver, il-Kanada, ġifieri vera sistema illi il-komunità tal-periti stess speċi jagħmluha. Riskjuża naħseb hawn Malta le? Speċi inforzabbli biex ta' hija torbtok ir-review tiegħi. Barra minn Malta. Peer-to-peer, blind peer review. Meta għatlek qabel illi sistemi regolatorji qed jippruvaw idaħħlu aspetti ta' diskrezzjoni, per eżempju, li qed jagħmlu ħafna sistemi ta' pjanar li għandhom daw zoning plans li huma legally binding, etc. Qed idaħlu daw il-mekkaniżmi ta' design review, per eżempju, fej inti
kważi qabel ma jibda l-proċess tal-ippjanar, jekk inti ma taddix mid-design review, it's a non-starter. Ġifla, biss jibdaw il-proċess. Issa, all right, wet jista' jargumenta imma mhux id-design biss importanti, issa rridu naraw aspetti oħra. Ġifieri jekk dan huwa proġett li ħajżit l-impjeg għal pajjiż u għandna bżonn inżidu l-impjeg tal-pajjiż għal X and Y reasons. So, x'ħajjieħu priorità? Jiena ngħidlek jekk hemm bini ikrah immens imma bih, ħajżid l-impjeg, probabbli il-material consideration huwa dak u mhux id-design. Right? Ġifieri Skord kemm imġewħa l-impjieg dik il-komunità partikolari. Yeah, that's right. Tibgħu dak l-iskala li l-ewwel tal-ESG fejn taqgħod. Eżattament. Imma ġifieri id-design huwa elevat f'sistemi oħra li frankament hawnhekk qed inħoss li ma jingħatax daqshekk importanza. Jiġifieri jiena tweġġani pereżempju meta jkun hemm żvilupp ta' ċertu skala, żvilupp kbir. Jiġifieri għax faċli ngħidu l-pencil development, il-plot dikli, jiġifieri issa jew mhux se nagħmlu l-plot ta' żgħira jew għax inevitabbli li dak l-outcome ħajkollna. Imma f'kważi tweġġani iktar meta nara proġett kbir, ngħid l-ostra daw kellhom il-potenzjal li jagħmlu xi ħaġa vera tajba u b'ispazji miftuħa, eċetera, u ġast tara blokok. U tajt, ġifieri laqqażaw ma kien hemm essessjar ta' design. Għax hemmhekk naħseb it's even a bigger issue kważi. Jiena mitħabta nix fil-Belmonte Heights, taf Belmonte Heights. Ngħidli. Trejqet Sant'Ignazju, Old College. Li kien il-hotel. Li kien il-Oshek. That's right, yes. U aħna konna noqogħdu il-gallerija kienet tagħti fuq il-bitħa ta' wara. Għax taf kif qiegħed għandu qisu l-internal Iva. Għax l-internal development m'għadhomx permissibbli bid-DC-15, by the way. Il-landscaping tiegħu ma kienx ikraħmen, ma konx niddejjaq bil-lejl, ma konx niddejjaq impoġġu fil-gallerija, mhux dik il-gallerija, kaltu jisamu l-affari ħarċan gallerija kont impoġġi. Apparti li kellek l-element tal-pregnant windows, kellek l-element tal-franka, kellek l-element tal-ħafna passageways miftuħin li kienu landscaped, kellek ukoll incidenza ta' galleriji Maltin, mbagħad ma nafx il-Madonna ridu jgħidu biha tipo fil-penthouse kellek isaw tal-kolonad Greco-Roman, ma nafx il-Madonna ridu jgħidu biha, imma appreciated the effort, provaw jagħmlu xi ħaġa taf kif. U speċa tajt kien hemm naqra impenn biex speċa ma tkun seta tkun ħafna iktar kera dik il-blokka speċa. Le. L-ħares ma hux eżempju daqsxejn iktar, sorry tinnies. Faċilment dak il-famuż kolonad li m'għandux jaqsam mal-xejn dal-ostra. Hemmhekk qed tidħol mbagħad f'aspetti let's say suġġettivi, right? Ġifieri għax ċertli hemm min probabbli min iddiżinjaħu u min ikkommissjonaħ. Riduha, right? Mela, il-mistoqsija li miss li u kol ment l-istess senjur li huwa Neville kompli staqsi. Għalkemm wara l-kas ta' Santa Luċija issa jibdew jagħtu naqra iktar kas tal-kuntest. Kif jista' wieħed jimxi mad-DC-15 meta l-local plans stess qegħdin jikkontradixxu ċerti prinċipji maħsuba fid-DC-15. Għalkemm nafu li l-policy tagħti potenzjal ta' żvilupp u mhux dritt, issir diffiċli meta inħoloq daqstant preċedenti. Ma tistax ma taqbilx ma' ħadi. Issa ir-rikors tiegħek ħajjibqa' jkun il-qorti. Mhux tiegħek fis-sens ta' Yes. Għalkemm naħseb hemm ġifieri kien hemm naqra ta' red bulb u li nxtelet illi naħseb għalmenu ċertu aspetti, ċertu żviluppi forsi qed jiġu konsidrati bħala non-starters or let's not go there speċi. Naħseb anke żviluppaturi stess jekk hemm triq kollha kemm żewġ solari, ma naħsibx illi faċilment ħajinvestu f'dar illi tista' tittella l-5 solari, frankament. Ġifieri naħseb
qed joqogħdu lura, nimmaġina. Għakem il-żviluppatori mhumiex fucking ċwieġaqqas jagħmlu lek il-konvenju jagħmluh suġġett li joħroġ il-permess. Sure. Ġifieri. Le, ok, fair enough. Rarament il-żviluppatur biex rar il-tajt ma' żviluppatur li għadu lek jagħmlu li xulart mingħajr. Le, bla dubju, ma speċi jekk iċ-ċans huwa minimu, nimmaġina li they'd rather. Għas jitfaw il-deposit fuq għax jiprefaw ħadmu Nimmaġina. Perswas. Imma beyond iċ-ċarezza ta' triq li żewġ sulari kollha kemm hi, jibda mbagħad jidħol id-dubju. Right? Kif dejna ngħidu qabel, ġifri what constitutes the possibility li tajt issa diġà mittif sa triq. Right? At what point do you do that, speċi? Naħseb dik hija l-issue. Ma Justin Camilleri jistaqsi, waħda minn raġunijiet li tlaqt mill-pajjiż. Justin Camilleri li spillo żomm. Le, fakkar inti x'ismek spillo. Antoine. Mela, waħda minn raġuni li tlaqt mill-pajjiż kien minħabba l-krwata bini u infrastruttura li tara dawn l-aħħar snin. Temmen li għadna ċans insalvaw pajjiżna dilli ma nafx naqra ġifieri mill-grade 5 law ma impruvi għajt xejfer għat-tinifajni. Temmen li għadna ċans insalvaw pajjiżna b'mod modern, pero bdera denja għal-word li tħalli lilna li tħalla lilna minn missirietna mhux it-torti għedi. Spelling ħażin. Nistgħu nsalvaw. Kemm għandna fiduċja. Kemm għandna fiduċja u naħseb impliċtu wkoll dik il-mistoqsija li toġobni hija li isma' issa naqisu dal-hodgepodge ta' estetika. Mill-medjevali, għal rustiku, għal koloniali, għal art deco, għal ma nafx tista' sejjaħlu San Pawl il-Baħar. Daw l-affarijiet kollha jeżistu fl-istess ekosistema tal-ippjanar tal-iżvilupp Malti. Speċa kif ħansibu konsonanza bejn daw l-affarijiet kollha u jekk nistgħux insibu konsonanza u x'inhi din il-konsonanza? $1 million question. Ara, naħseb, provaw nissimplifikaw. Hemm kuntesti naħseb fej għatem iċ-ċans. Hemm kuntesti fej għatem possibilità li nagħmlu xi ħaġa, thankfully. Hemm kuntesti oħrajn li huma wisq mit-tifsa biex jitranġaw possibilment. Però da ma jfissirx li ma tistax tagħti l-possibilità li tagħmilha. Ħantik eżempju, forsi inqas għandu x'jaqsam, imma forsi tieħu s-sens tagħha. Kien hemm żmien meta l-aluminium, gold, silver u bronze kien the order of the day, right? Eżatt. Illum mhux aċċettabbli, illum kontra l-policy li tagħmel gold, bronze and silver aluminium. Illum jekk jiena napplika għal xi żvilupp jew anki alterazzjonijiet u tibdil f'binja li għandha gold, bronze or silver aluminium, l-awtorità tgħidli biex intik dan il-permess, inti trid tbiddel l-aperturi u tneħħi dal-aluminium. Mela, biex inti ġib xi ħaġa oħra, qed torbtok illi tirranġa żball, ħaġillhom meqju żball, let's say, li qabel kien aċċettabbli. Mela jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn jiena jekk irrid nagħmel xi ħaġa, right, b'dik il-binja, irrid nirranġa issa tgħidli imma xiex ħadd naqqas solar drastika wisq. Fair enough. U forsi binja ta' 5 flats mhux faċli. Imma let's say fejn hemm żvilupp ta' ċertu daqs ta' ċertu, fejn anki l-impatti jew ukoll ikbar. Jista' jkun hemm xi mekkaniżmi fejn inti torbot illi biex inti jirnexxielek iġġib dan, trid tagħmel tibdil. Li wieħed irid jistabbilixxi x'inhu x'qed jikkontribwixxi. Ma nafx qed ngħidlek, ġifieri. Ma tiegħek huwa u s-sibtijak u għalli jem ċertu zoni li nistaw għatem ta' mali, għem oħrajn li dik jem mista spiex u forsi nistaw namlu xie tibdiliet li huma estetiċi, bħal meta tidda l-eżempju tal-aluminium. Jista' jkun hemm inċentivi wkoll, ġifieri qabel semmej dik l-idea tal-land swap, right? Li mhux faċli, imma again jista' jkun hemm ġifieri anki inċentivi anki finanzjarji, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar sa tgħidli alright, tajjeb, mela ġifieri dan
you know, he beat the system u tella kem fela, you know, u issa I'm going to reward for reverting that. Okay. I mean, kien hemm min irriskja u bena fil-front garden jew whatever, all right? Ġitu tajba xil-front garden ġiet, you know, mibdula u spiċċat għall-argument, right? Ġifieri jew illum bil-possibilità li terregolarizza speċi, you know, ħadd iċ-ċans u ġiet in a way ġiet ħallas għalija ma ġiet hekk tajba. Ġifieri, all right, dejjem ħajkun hemm daw il-każijiet illi ara speċi hemm min gawda għax, you know, ħaċans u ġiet all right. Però, fem, jekk fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm possibilità ta' viżjoni, you know, kollox tista' tagħmel on paper, ġifieri l-Ingilterra kien hemm żmien minn għalija neħħu issa, kellhom il-kunċett tal-compulsory purchase, ġifieri l-gvern għandu dritt illi they will purchase, compulsory purchase, biex idaħħal żvilupp ieħor. You know? Hemm realtajiet madwar id-dinja kollha fej ġew demoliti estates sħaħ ta' social housing. Għax ikkawżaw issues, you know, problemi kbar. Speċjalment social housing li kienu f'torrijiet. L-Amerika, per eżempju, n-numru ta' social housing estates li twaqqgħu inkredibbli. Jiġifieri jista anki, right, again, forse tinsemmi eżempju nara drastiċi ta' but imma fis-sens, all right, between that extreme. Eżempju drastiċi ma nafx il-Madonna. Le, ġivi, appuntu, ġivi, between, issa, bejn li ma tagħmel xej u tagħmel din dan l-estrem li ieħor, nimmaġan li hemm ħafna sitwazzjonijiet in between, you know, li wieħed. Imma again, ġifieri irrid ikun hemm dik l-inizjattiva. Din il-massima radical solution slowly. Taf kif? Ġifieri inti taf lan aħħari x'inhu. Però b'mod pragmatiku ħafna u bil-mod biex għaddi feċċess taf li tittoqtol ir-re. Dak huwa lan tiegħek. Però tasal bil-mod. Però taf li dak huwa lan tiegħek li huwa għan kbir li toqtol ir-re. Naħseb li irridu nkunu ambizzjużi u fl-istess ħin pragmatiċi għax il-logħba qed tintlab fuq ħafna dimensjoni differenti, politiċi, soċjali, ambientali, il-wirt. U anka per eżempju di rikolta tissemmi inti ta' li umbat tagħti tippremja il-min forsi fuq ta' sistema. Naħseb fundamentalment għal self-esteem ta' soċjetà joħa il-messaġġ tkun qed tagħti li isma' cheaters win in this society. Naħseb long term ikollu effetti naf li jena dik twaġġana ħafna, naf li dik hija depressanti ħafna. Ekku, le. U speċa, allura trid issib kompromess naqra iktar elaborat li fi ħafna li wieħed irid jinvesti ħafna ħsieb, ħafna expertise nisbħalek u minn qosm sociologists, economists li jiġu flimkien biex jisir master plan mhux biss ta' kif jiżviluppa t-territorju b'mod estetiku ma' daw l-affarijiet kollha in konsiderazzjoni. Jiena nemmen ħafna fil you know, speċi talking the right language, fis-sens illi jekk għandi għan aħħar il rrid nasal għalih, right? Nifhem illi ma nistax nispjega kif ħanasal għalih bl-istess mod ma' nies differenti. Okay? Żmien ilu kelli proġett residenzjali, Koni Development, fejn kien hemm possibilità illi jew tagħmel 3 units li huma dojo twal, jew tagħmel 2 units li huma iktar squarish, right? Il-kwalità ta' 2 huwa ħafna aħjar mill-kwalità ta' 3, right? Però l-yield huwa ħafna inqas, right? Ġifieri mela flok 3 fuq 4 solari, whatever, ġifieri flok what? 12. Right? Eżatt. Right. Mela jiena ddeċidejt meta kont qed nagħmel l-iskemi illi imbieħ dan il-kunċett
bil-lingwaġġ tal-prezz li ngħid isma' inti ħajkollok 8 mhux 12, imma 8 beks 1,000 euro per square meter, fir-realtà ħaddaħħal iktar minn 3 rate per square meter inqas. Okay? Appart il-fatt li jiena jekk flok dak il-kurutur, jekk jien noqtol il-kurutur u l-kurutur indaħlu fil-kmamar jew ndaħlu f'terrazzini, ħanġib ħafna iktar valur mill-valur ta' kurutur. Apparti dawl aħjar, kwalità aħjar, il-valur mela ħajola. Meta tispjega f'dan it-termini, all right, it's a winner. But ma din nemmen ħafna bija, you need to kind of talk the right language. U tammet il-fatt li ċertu nis, speċi, huma l-għan tagħhom frankament, huwa daw qegħdin hemm biex jiżviluppaw biex ovvjament biex jagħmlu profit. So I think that that could be a way of looking at it. Ġifieri li inti tinċentiva, per eżempju, l-Ingilterra hija reference point għalija minħabba li aħna s-sistema tagħna, it's derived from there. Allura isek bla ma trid tħares. Għandhom program minn għalija, you can look it up, minn għalija xi ħaġa, Fast Track for Beauty minn għalija jisimha. Jiġifieri inti jiffaċilitalek il-proċess tal-ippjanar finqas żmien u jtik garanzija li finqas żmien ħajkollok il-permess if you invest in beauty and in quality. Right? Mela jiena mhux ħaj fast track you flok 100 days, 42 days għax għandek blokka sa 15 unit li m'għandux impatt. Come on. L-impatt li qed ikollna minħabba fihom. I fast track you minħabba li qed iddaħħal dawk li, ġifieri ma nafx, qed tipprova tkun zero energy, NZE building, ġifieri nearly zero energy, mela nipprova li niġġenera nikkonsuma, biex I don't rely on the grid, nkun kważi self-contained. Ninvesti f'insulation, glazing, whatever. Because of that, right, I'm awarded. Ġifieri naħseb qed jrid jara daw l-inċentivi f'dak is-sens, m'hemmx għalfejn ikunu finanzjarji, jistgħu jkunu inċentivi oħrajn. Sewwa, jista' jkun isma' hawnhekk għandi żvilupp kbir. All right? Għandi area kbira. U għandi height limitation ta' ċertu whatever, ta' ċertu solari li let's say imma flok ma nibniħ kollu. Da mhux qed ngħid nibni torri, all right? Ġifieri biex ma nifhemx ħażin. Mhux qed ngħid mela ħu dak il-floor space kollu għamlu torri, le. Imma qed ngħid isma' hawnhekk stajt tagħmel il-4+1 għall-argument. Imma jekk tagħmel li a stepping development illi at one corner ħantik 5 solari, 6 solari biex tkun a small landmark. Imma thanks to that ħan illibera pjazzetta għan neighborhood li trid tkun pubblika. All right? It could be an incentive to do that. Ġifieri dit tip ta' flessibilità hemm possibilità li wieħed jikkonsidra fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri it's almost applying the principles of a high rise, għax l-idea ta' high rise hija dik li you condense into imma eżattament, speċi dawn jafu jkunu small wins jekk inti ma tajt isma' hawnhekk x'inhi l-priorità. Frankament mhux li nibni dis-sajt kollha, dan neighborhood għandu bżonn spazju miftuħ. I can't get it anywhere, din is-sajt committed for development. Mela jew ħanneħu s-sajt u nħallas id-developer u nipprova nagħmilha ġnien. Diffiċli. Ħadd m'għandu l-finanzi biex jagħmilha. Jew inkella nuża dal-iżvilupp biex nikkrea xi ħaġa. Jiġifieri jiġu sitwazzjonijiet, right? Ta' spazju miftuħ, ta' bini dilapidat, ta' bini storiku li trid, is-salva. All this comes at a price. U l-iżvilupp, ma tistax tgħid l-iżvilupp huwa kollu ħażin, żbaljat, le, kultant għandek bżonn l-iżvilupp to actually sustain, to actually finance certain projects. Again, it's about finding that balance mid-darba welf. I repeat, mhux qed ngħid, ejja nagħmlu t-torrijiet flimkien, assolutament. L-ewwel wieħed li ngħid illi t-torrijiet ta' imliħer ma kellhomx isiru. But the point is that, hawn mekkaniżmi u jaħasra għandna sistema flessibbli f'da sens illi nistgħu nippruvaw nas. Ġifieri,
let's almost use this. Flok ma jgħidu, problema għax diskrezzjonarja, problema għax għandna d-densità. Right? Daw l-affarijiet li dejjem isu għax problema. Let's try to turn them on their head. Ngħidu setta inċentivi oħrajn, ostja. Il-proċess deċiżjonali għandu incentive structure li jiena ma studjajt ġifieri tu bifer ma nafx relazzjonalment xiġri bejn il-partijiet kollha biex l-outcome ta' diskrezzjoni flok tkun pozittiva u inventiva u kreativa bħal mettajt inti u l-yield tkun li namlu proġetti bħal daw li anka waqt li tajdet namel il-render f'moħħi u għet kem diġel u għet ma kantu il-kontra għet jiġri hemm dik l-opportunità speċa il-sistema probabli għalhekk inħasbet oriġinarjament li tkun diskrezzjonarja biex inkunu nistgħu nieħdu kull proġett għal fil-merti tiegħu, għal-preġi tiegħu. U nesploitaw il-ftit art li għandna bl-aqwa mod. Però ġara kontra, ostja. So, Sara, does the DC-15 say anything about the disruption of the skyline? For example, the quad tower in Imriħel. They are quite an eyesore and are visible from half of Malta. The Zaha Hadid Tower in St. Julian's as well. Or is it because of the reason that in some localities this is a lost cause, so we just do not look at a policy? Mela, id-DC-15 ma tajt xej fuq high-rise, għax għal-high-rise hemm policy dokumenti ieħor li huwa l-dokument tal-floor area ratio li l-FAR, l-FAR. Eżatt. Ġifieri, però iva DC-15 l-waħda mill-ewwel policies li hemm hija infatti fuq it-topografija, fuq it-terrain u kif wieħed għandu jimxi ma' livelli kif kont qed nispjega qabel. Fid-DC-15 daħħalna l-policies ta' tranzizzjoni biex nassiguraw illi ikun hemm tranzizzjonijiet għal trufijiet. Are they applied? No, or not always, ġifieri, right? Għax if they were, ma kienx ikollna sitwazzjonijiet fej wasalt fit-tarf tal-iżvilupp kultant issib a blank wall, issib appoġġ, jew kultant, jew ħafna drabi rader, tara l-iżvilupp ġej sat-tarf. Ġifieri hemm aspetti mhux ta' high-rise għax hemm dokument ieħor. Imma hemm aspettiva li jitkellmu fuq dak ngħidulu townscape. Ġifieri townscape huwa l-skyline parti mit-townscape. Alright, imma t-townscape huwa ħafna affarijiet oħra, ġifieri, right? Huwa relazzjoni mat-topografija, huwa dak li ngħidulu il-pattern basically insomma tal-volumi kif huma mibnijin u kif jirrelataw ma' xulxin, x'inhu mibni u x'mhux mibni, relazzjoni bejn bini u spazju, da kollu jagħmel townscape biex ngħidlek, right? L-elementi kollha illi flimkien jagħmlu sens. Jiena dejjem inqabbil għal to a language, ġifieri is-sentenza tagħmel sens mhux għax hemm 5 tikliem fiha, imma dawk il-5 tikliem qegħdin f'ċertu ordni, f'ċertu loġika. It-townscape hija dik il-loġika li torbot l-iżvilupp flimkien. Jekk titfar sempliċement bini, right? L-elementi hemm għadhom, imma l-loġika ntilfet. Għax imbagħad ir-relazzjoni mal-iskala umana, pereżempju, tintilef, right? U waħda mill-iktar affarijiet essenzjali fl-urbanistika hija l-iskala umana. Jina, meta nibda nallem fuq l-urban design, nibda minn hemm. The human scale, the human senses, and the human limitations. Għax aħna għandna ċertu realtajiet illi żviluppajna biżmien, right? U għalhekk aħna napprezzaw ċertu proporzjon, napprezzaw il-height to width ratio, etc. Right? Għax aħna dak jgħidulu il-field of vision tagħna, right? Ġifieri aħna naraw comfortably within a very limited angle. Right? Ġifieri inti meta timxi, all right, dejjem qed tħares f'ċertu angolu. Inti ma timxix hekk. Jekk titħares il fuq biex timxi biex tapprezza s-sema, m'intix ħadħossok komdu, mela diġà you're at a loss in that space. Ħafna bliet militari infatti maħdumin with a very tight height to width ratio, ħalli psychologically you're already disadvantaging the opponent. Għax waħda mill-affarijiet li taffetwana meta nkunu ġo triq
hija l-abilità li aħna naraw bini daqskemm naraw sema. U għalhekk joħroġ il-1:1, 1:2 ratio, b'dak ir-ratio tara l-istess ammont. And because you can perceive it, you feel in control of your environment. In control fis-sens li tħossok komdu f'dak l-ispazju, right? U dawn huma prinċipji bażiċi li joħorġu mill-fatt minn kif aħna, mill-limitations tagħna. Aħna nimxu b'ċertu speed. Għaliex ħafna bliet, I know, might be digressing here, ma rridx nagħti lecture. Ma affarijiet vera interessanti. Imma għaliex ħafna bliet inbnew pereżempju bil-kunċett tal-100 metru. Ħafna bliet għandhom il-kunċett tal-blokka 100 meter block. Kull 100 meters intersection, all right? Sali pit-torro. F'dak il-100 meters, jekk taqsamhom f'plottijiet, let's say, fi frontages faċċati ġeneriċi ta' around 5-6 meters, whatever, all right? Toħroġ illi fil-100 meter block għandek xi 15 il-faċċata. Dik tfisser li jekk jiena miexi dak il-100 metru with our walking average speed li huwa around 4.5 kilometers per hour, 4 to 5 kilometers per hour on average, okay? Dik tfisser li every 4 to 5 seconds I encounter a new facade, and that keeps my interest because the attention span of people is 4 to 5 seconds. U dawn huma affarijiet li verament hemm loġika għalihom, right? U għalhekk jiena jekk jimmiexi f'dik il-100 metru ta' dal-15 il-faċċata u minflok għandi 100 metru ta' blank wall jew ta' x'industrial inħossni iktar tqil u kważi l-mixja nara etwal. L-istess mixja tista' tkun psychologically ħafna isar, right? Meta għandek l-interess u l-interess itjulek the edge of the street, ċoħe l-faċċati, l-binjiet, l-arkitettura, right? Kemm interessanti da s-suġġett. So jiena l-istudenti ngħidilhom, vera l-faċċata hija an architectural endeavor, but more than that, għalija it is an urban design endeavor, għax inti it's the first interface hija l-ewwel l-ewwel li qed tmiss mat-triq u triq hija pubblika, it-triq hija the public space, right? Mela this is your first public interface. Mela inti għandek mhux biss l-obbligu li tagħmel xi ħaġa interessanti għal min qed tagħmilha, inti għandek l-obbligu għat-triq u għalhekk il-kuntest it-triq tiġi the starting point. Fantastic. Does that make beauty objective? Yes. Għalija l-urbanistika hija oġġettiva għax għandek dawn il-parametri oġġettivi. Jiġifieri għalhekk meta bdejt ngħid hemm elementi mbagħad iktar suġġettivi li huma inqas importanti. Jiġifieri darba kelli konverzazzjoni twila ma' urban planner ġo Salzburg. Okay? U kienet jgħidli speċi aħna fl-Awstrija, Graz, Salzburg, Vienna, għandna ħafna sitwazzjonijiet fejn għandna bini tradizzjonali ma' bini kontemporanju ħafna. And they coexist well. Għalax aħna l-importanza li nagħtu mhux neċessarjament fuq speċi l-estetika ta' jekk dan hux ħġieġ jew, nagħtu importanza iktar lill-affarijiet oħra, il-proporzjon, ir-ritmu, right? Għax fir-realtà dawk huma l-ewwel affarijiet li inti meta tiġi fi spazju jew fit-triq whatever, l-ewwel li ħadd tipperċepixxi. Okay? U li ħadd tagħmel relazzjoni magħhom. U jekk jagħmlu sens f'moħħok, b'linar ma taf moħħok qed jagħmilha. U qed iqabbel qed jgħid, alright, dat tip ta' spazju inħossni komdu xi fakkarni bla ma naf fi spazju ieħor li inħossni komdu fih, whatever. That is the first point li inti tajt this works. I feel happy here. Taf ma toġbokx binja partikolari f'di, imma its totality it still works. Il-kunċert joġbok. Interessanti minn fejġi tu b'di b'mod evoluzzjonarju. Għax biex hemm ħafna affarijiet li tista' li faċli tihom interpretazzjoni evoluzzjonarja għalfej naf jogħġbok it-sokkor pereżempju, jew għalfejn
ċertu kulur ta' frott jappella iktar, biex hemm ħafna raġunijiet. Is-sightline principle ta' DC-15 toħroġ minn dit teorija. Ġifieri l-idea ta' sightline, all right, hija illi inti meta tieħu dak l-angolu u qed tipperċepixxi l-bini minħabba li għandek relazzjoni tajba ma' triq, okay? Therefore it works. Ġifieri minn hemm ġejja u għalhekk kien hemm l-idea pereżempju li s-setbacks jibqgħu jiżdiedu, right? Għax jekk ħajidħlu fiha, ħajtelfuh dak il-proporzjon, all right? Ġifieri, I mean, okay, faċli wieħed jara l-policy għajt, speċi di minn fejn ġiddi għaliex qedek. F'realtà, I mean, ħarġet minn affarijiet li huma studjati and tried and tested biex ngħidlek, taf kif. Allura għalhekk ukoll id-dispjaċiri li tajt speċi il-lamiman di vera ġiet abbużato, sfreġġjato totalment ġifieri jew ħadd met jagħti kasa, meta fundamentally di taf tagħmel differenza kbira, you know? Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq ess.com.mt. Sarah, can you explain how the floor area ratio would allow us to build skyscrapers? Per esempio, bħal Quad u bħal Mercury Tower, dawk huma meqjusin skyscrapers. Iva, mela. Huma skyscrapers. Xi kostitwixxi skyscraper? Mela, il-floor area ratio policy tiddefinixxi żewġ tipi, medium rise u high rise. 10 to 12 floors bħala medium rise, and then above that is a high rise. Min għalija Internazzjonalment. Yes. Il-glossarju internazzjonali, skyscraper, x'in id-definizzjoni tiegħu? Le, mela. Hemm xi metraġġ jisma' wara li jaqbes 30 metru ta' skyscraper, pereżempju. Le, ġeneralment ġifieri aħna beyond the 12th floor nibdew nitkellmu fuq high rise. So, high rise u skyscraper huma? Yes, the same, yes. Mela, ħanaqra l-qija tal-mistoqsija. Can you explain how the floor area ratio would allow us to build skyscrapers, high risers huma l-istess ħaġa? Most of the roads on our island are not designed to handle these types of constructions. Mela. Mistoqsija u statement. Mela. Il-konċett li Sera kienet studenta tiegħek. Sera, show yourself. Telqet? Tefat il-ġebla. Ġiet tefat bomba u tajjeb, nice. Il-problema li kelli iktar minn waħda xi tlieta, okej, mela. Kelli iktar minn Sera waħda, ġifieri ma nafx. I can't picture. Li stess insertat pjuttost skyscraper. Tafal tuqgħod il-Belġu mhu minn għalik. Għandek idea? Stampa ntuk telefon number ħalli tkun tista' tċempilla u tuħu s-sodisfazzjon. Rari ifallu l-istudenti fil-Stati Uniti, biex it's not a Nasib fil-faddi waħda minn dawk li għabżit il-għawt ċans kbir. Mela, ħoda, il-konċett tal-FAR nispjegaħ malajr, right? Mela, inti għandek site, ovvjament irid tkun hemm ċertu parametri, irid tkun ta' ċertu daqs, irid tkun imdawwar mit-toroq pereżempju, all right, ġifieri whatever, hemm dokumenti obviously ma nafux kollu blament. Però il-konċett huwa li jiena flok ma mlejtu bil-bini sa' ċertu solar, right? Speċi, I condensed it into a smaller footprint, smaller floor, right, area. Ovvjament, dak il-volum tfajtu vertically. Kultant l-FAR jew il-policies ta' high-rise jintużaw biex jiġu iġġenerati spazji miftuħa. Però importanti li biex dak isir, dak l-ispazju miftuħ irid ikun pubbliku u jrid ikun iddiżinjat.
xġara f'ħafna proġetti sfortunatament li kellna ta' high-rise. Wieħed mill-ewwel high-rise li niftakar li kellna l kienu dawk it-tlet torrijiet pereżempju ta' quddiem Dolorata, right? Late 3 towers, okay? Issa, okay, aesthetically, you can like them, you can hate them, whatever. Ġifieri, fine. Li tweġġani illi dawk il-torrijiet speċi l-ispazju urban ma jeżistix, fis-sens, ġifieri ma kienx hemm sforz u biżejjed, let's say, enfasi biex dak l-ispazju urban jiġi ddiżinjat. Tara ħafna policies ta' high-rise barra minn Malta, hemm min jitfalek l-għanet garanziji bankari biex inti you guarantee illi dak l-ispazju urban ħajsir. U jekk le, titlef il-garanziji. Hemm oħrajn li jmorru oltre jgħidu le, l-ewwel trid tlesti l-open space. Ħalli l-komunità tibda tgawdi minn dak il-benefiċċju. U mbagħad tagħmel il-high-rise, right? Ġifieri mhux kif jiġrijaw il-high-rise isir u mbagħad jekk jkun tfadal naqra budget, isir l-open space. U l-open space isir b'tali mod illi potenzjalment jidher li qasmu pubbliku, right? Ġifieri hemm sitwazzjonijiet fejn ingħataw proġetti bil-floor area ratio u ma kienx hemm garanziji li l-ispazji jsiru pubbliċi u llum huma privati, gated. U għandna iktar minn eżempju wieħed, ġifieri, right? U għandna eżempju oħrajn fejn naraw illi l-ispazju urban mhuwiex maħsub, mhuwiex iddiżinjat, qiegħed f'tali mod illi ma jinkoraġġix il-min ikun joqgħod fih. Pereżempju, again, psychologically, aħna nippreferu noqogħdu f'spazju li jkun iktar squarish milli spazju li huwa lineari. Għalina the linear space huwa the movement space, right? Issa ovvjament hemm eċċezzjonijiet, ġifieri forsi il-ġnien tal-Furjan tal-Mal, hemmhekk toqgħod. Maybe it's pleasant, whatever, and that's a linear space. Taf li dak il-ġdid xorta jenħass huwa ximkien transitorju. Jiġifieri inutli jekk verament rrid niddiżinja u min qed jessessja qed verament qed jidħol fiha din u qed jessessja l-open space, inutli nipprovdi l-square meterage li għandi bżonn tal-open space jekk imbagħad mhux iddiżinjat biex actually jkun a public open space, right? U x'jiġri jekk in-nies ma jużawx, jien nibda nieħu l-impressjoni illi I shouldn't be here, speċi it's a private space. U bla ma trid, jew intenzjonalment, forsi, min ikun id-dizinjar proġett, jew min ikun kommissjonaħ or whatever, qed jikkreaw spazju mela ħadu l-benefiċċju tal-high-rise, għax il-high-rise tfisser affarijiet oħra, iktar veduti, iktar whatever, right? U kważi l-spazju sar tagħhom ukoll, potenzjalment. U again, ġifieri hemm eżempji, right, anke lokalment, fejn m'hemmx dik l-enfasi, ġifieri mela kultant l-FAR policy tintuża b'dak il-mod, right? Kultant tintuża biex ħsieb ikun biex wieħed jipprova jużah biex jixpruna, biex jirriġenera post, right? Per eżempju, nimmaġna, right, li waħda mir-raġunijiet tat-torrijiet tal-imrieħel kien hekk li forsi jkun il-bidu ta' riġenerazzjoni għall-imrieħel. Ma nasibx li l-high-rise kienet is-soluzzjoni fl-opinjoni tiegħi. U jweġġan il-fatt li l-imrieħel qatt ma kien sajt għall-FAR u ddaħħal wara, tweġġani. Dak daħal b'mod vera maġġel u kien anka l-oġġett ta' ħafna kontroversja u ħafna mistoqsijiet li tista' taddina naqra kif seħħet l-affari. Naf li kien hemm di litra li f'daqqa waħda speċi ħanżiduh asnaf mal-Imelenku kien ħajżiduh biex ngħid il-verità. Ma minix daqshekk familjari ma'. Le, ġifieri l-FAR oriġinarjament id-dokument kien identifika lokalitajiet, numru ta' lokalitajiet fejn il-high-rise seta kien permissibli. U għal konsultazzjoni pubblika u l-Parlament meta diskutaw u
u taw l-approvazzjoni tiegħu ma kienx hemm l-imrieħel inkluż bħala sit, ġifieri. Meta saret di fl-im snin? Il-High Rise l-Affair Policy 2016. Okay. 2016. Kellem konsultazzjoni pubblika, kellem il-kabinet, l-parlament li tkellem, u bat ħarġu b'din il-politika li tajt li kienem numru ta' lokalitajiet fejn l-FAR jista' jiġi applikat. Eżattament. Umbat, mela, ġviri, il-Ministru daħħala, proponija rader, għax, again, il-liġi ta' il-fakulta il-Ministru jista' u diġi firri ħaġa li ila hekk u gvernijiet differenti użawa, right? Ġifieri mhux xi ħaġa li ġiet ivvintata issa. Imma il-Development Planning Act jagħti l-possibilità l-fakultà lill-Ministru illi he questions speċi policy u jarġa' itella ċertu issues li jkollu forsi bil-policy, f'dal każ il-fatt li l-imrieħel ma kienx inkluż, ovvjament jagħti raġunijiet validi tiegħu għal konsiderazzjoni Rajta għax kienet fil-gazzetti. Litra ma tagħtix raġuni, tipo, ejja bil-ħaq nitfgħu l-imrieħel, thank you. Mem ebda, memx raġuni. Le naħseb xi raġunijiet hemm. Le, fl-isra memx, tella litra. Jissemmew hemm tliet jgħidlu Dear CEO. Taf xi tilħajlek xi iktiblu Junior Minister, Michael Farrugia, niftakar li kien hemm Junior Minister fil-titlu. Il-liġi tagħti l-Ministru l-Fakultà li jagħmilha u li jagħmilha l-attenzjoni tal. Jista' jimponi. Fl-aħħar mill-aħħar il-Ministru japprova. Ġifieri hemm element ta' final say mill-Ministru. Bl-amment ma nafx x'artikelu fil-liġi ġifieri ma hemm artikolu sħiħ ġifieri li jitkellem fuq din il-proċedura, speċi li hemm il-Kunsill Eżekuttiv illi jiżviluppaħ ovvjament bl-għajnuna li hemm bżonn teknika whatever, imma dejjem ikun hemm imbagħad il-possibilità li l-Ministru speċi jkun. Ħaninterpellaw biċċa minn dik il-famuża ittra. U bat naddu għal-punt li mis. Mela, dear CEO, under the provisions of Article 8.7 of the Environmental and Development Planning Act, din li fija il-nani kwota u speċam samil bidu tal-podcast, I am informing you of government strategic direction relative to the policy as follows. Additional floor space within the appropriate locations for tall buildings only. So, that, mela, point A mandu xej xaqsam mal-imrieħel. Huwa point ġenerali for additional floor space. Point B huwa appropriate locations for tall buildings. U dan huwa dinja id-direttiva. Ma mekeda, with the intention to create a strategic employment node. Mela li bija, le. Yes, raġuni, mela, il-dokument sofistikat sew maħsub u riċerkat huwa imrieħel is to be considered as an appropriate location for tall buildings with the intention to create a strategic employment node. The end. Tipo fejn l-SIA, fejn l-Environmental Impact Assessment, fejn l-Static, fejn l-Traffic Impact Assessment, fejn. To be fair, il-lokalitajiet li hemm fil-FAR policy memx studi li jibbakja għaliex għandhom ikunu lokalitajiet għal-ħajra. That makes it a lot better, Antoine. Le, għax sfortunatament l-istudji irrit jagħmilhom, irrit jikkommissjonhom min eventualment jitfal proposta, ġifieri l-iżviluppatur mbagħad għandu l-obbligu li jagħmel daw l-SIA. Eżattament. L-impact assessments kollha. Tajli is it the right approach? Frankament. To do this type of policy, I would first study what we have, right? Yes, imma naħseb waħda mill-isfortuni tagħna hija, u naħseb di taffettwa l-mod kif qed isir l-ippjanar, hija illi we lack these studies, ġifieri daw l-istudji, ġifieri m'hemmx tim ta' riċerka ġo, ma nafx, naħseb illi ġo l-awtorità, someone might correct me ta' ġifieri, forsi qed ngħid ħaġa li mhix inkorretta, imma
imma li hemm jew xi tim strateġiku li jirriċerka li mbagħad dik ir-riċerka tinforma policies futuri għal 10 snin li ġejjin, dak m'hemmx. Issa jekk m'hemmx, frankament, tap into other sources, u ġifieri hemm l-università, hemm institutes oħrajn illi speċi tista' tikkommissjonhom, imma naħseb jiena it should be a starting point, u ġifieri ma tipproponix policy mingħajr jew tħalli bidej min ħajapplika problematika. Qed iddur dawra bil-karozza tħares l-emmura, jgħid naħseb hawn qiegħed twaqqas naraw. ċertu loġika jkun hemm f'ċertu postijiet jien pereżempju. Pereżempju ħafna bliet jaħdmu b'idea ta' cluster ta' torrijiet. Ġifieri iż-żona ta' Kwiżisana Tinje nimmaġina li ġiet minn hemm minn din l-idea li jkun hemm ċertu clusters ta' tgħid riperkussjonijiet u anki l-UNESCO World Heritage Status tal-Belt, which is apparently under discussion. Ġifieri imma let's say the logic of a cluster. Li ġeneralment bliet jippreferu jagħmlu hekk milli speċi sporadik, torri la u torri lem. Illum, let's say, San Ġiljan, trid jew le, speċi qed jifforma l-istess cluster ta' high-rise. Issa, l-importanti però li wieħed jifhem illi il-high-rise policy, l-FAR policy, it's not an increase in density. The high-rise policy is an equivalent density għax inti flok ma bnejtom hekk horizontally, bnejtom vertically, ma l-istess. Right? Importanti. Ġifieri mhix bħal theory u in practice. Le, in both. Fis-sens ir-redevelopment ta' 2-story house into a 5-story block is increase in density. The FAR goes with equivalent density. Inti flok, literalment, all you're doing is, instead of packing them horizontally, tittellaħom b'mod vertikali, ma isa qed tistakja dak l-orizzontali fuq xulxin. Allora x'nu l-vantaġġ għall-iżviluppatur f'dak il-każ? Well, generally, if you command better views, mhux hekk, ġifieri għandek dak għandek dak l-appeal, issa tajli iżid ġifieri soluzzjoni li ħafna bliet jażlu. Ngħid id-dritt, ġifieri il-high-rise mhuwiex xi ħaġa li ħafna bliet jaspiraw li jagħmlu. Illum infatti iktar imorru fuq medium rise milli ġifieri iktar imorru fuq l-eżempju li kont qed nagħti qabel illi pereżempju jkollok stepped development parti minna daqsxejn ola imma qed tagħmilha biex inti ikollok spazji aħjar fl-iżvilupp tiegħek. Right? Iktar imorru għal dak l-approach milli torrijiet, anki hemm ħafna studji li psychologically many people don't like living in towers, ġifieri hija realtà wkoll. Issa, all right, I'm sure that hemm ħafna appeal għalija din illi speċi nkun hemm fuq għand il-veduti whatever, ma to be honest, it's not like the majority of people. Ħafna studji juru li actually ħafna they wouldn't want that type of living experience. So, anki il-fatt li speċi tkun diskonness mill-art, let's say, mill-livell ta' triq, il-fatt li m'għandekx relazzjoni ma' min miexi fit-triq għax il-bod biex tipperċepih, fimt? Ġifieri hemm anki aspetti umani f'dak is-sens soċjali, let's say, aspetti, All right, mela, il-mistoqsija li mist mur minn Julian. Xaġa bħad deċiżjoni ta' tuħta s-siġar tal-Mosta, kif possibli tiġi? Inkont il-perit fuq dak il-proġett. Il-perit mhux ikkonsultat f'sitwazzjoni hekk qed tassumi li r-raġel hawnhekk huwa favur li ma ntajrux is-siġar minn nofs, jista' jkun għandu aspirazzjoni differenti. Given l-ispazju pubbliku minn fondi pubbliċi. Mela, nibdew mis-siġar. Kemm idejqulek għajnek is-siġar ħelek dimmi. Ma nafx kemm il-lecture għandi l-università fejn nitkellem fuq il-bżonn li nagħmlu iktar siġar. Ġifieri assolutament ma jdejqu. Ġara fil-proġett tal-Mosta. Di diġà għamilta ċara ġifieri għax ħriġt qarrija pubblika. Meta ġara li aħna ma konniex konsultati u ma kenniex naqsmu ma dik id-deċiżjoni. Ġifieri aħna ir-remit tal-proġett tagħna kien jasal qabel dik ir-ringila siġar. Ġifieri assolutament ma kienx fil-diżi, ma kienx fil-pjan.
jekk wieħed jara infatti għamilnihom pubbliċi id-diżinji viżwali tagħna dawk is-siġar kienu hemm u baqgħu hemm, jiġifieri sfortunatament ma kienx deċiżjoni li kellna x'naqsmu aħna, ġifieri nottu, try to especially get away with it, ma ġifieri assolutament dik hija realtà. Inti tajt illi iż-żona fejn inti kellek rimet fuqha ma kienx tinkludi s-siġar. Eżatt. Aħna konna kommissjonati, aħna konna ħdimna kif għatlek qabel fuq dawn slow streets, proġetti ta' mobilità u minnu speċi ħareġ l-ispunt li hemm dil-potenzjal li wieħed jaħseb daqsxejn fuq il-mobilità fiċ-ċentri tagħna, insomma, u l-possibilità li nagħmlu dan il-proġett. U għana ġejna kommissjonati biex namlu id-dizin tal-proġett, ġifiri il-dizin tal-pavimentar, nsegwu xolijiet, ġifiri xolijiet saru minn Infrastructure Malta u koll. Ta' fint id-dettalji, ġifiri l-element tal-landscaping, il-ġdijt li jem, u li ħajkun hemm, street furniture, ġdijt, ta' fint, ġifiri bankijiet, eccetera, ġifiri dawk l-aspetti tad-dizin. U għamilna għamilna master plan, għal-pjazza ovvjament tkellimna fuq il-rotot ta' traffiku, diskussjoni ma' Transport Malta, ġifiri, kif jkonna zoni biex meta jistgħu jagħmlu l-attivitajiet kif qed jagħmlu infatti jistgħu jagħlqu l-pjazza u traffiku jista' jgħaddi b'mod periferali biex ikun hemm element ta' traffiku għaddej imma mbagħad iċ-ċentru magħluq. Ġifieri dak kien ir-remit tagħna u dak li għamilna u dak li segwejna u dak li kien żviluppat. Ġifieri nifhem illi hemm sitwazzjonijiet fejn l-eruq tas-siġar let's say jafu jkunu issue u jridu jiċċaqalqu, ġifieri hemm sitwazzjonijiet hekk. U kultant hemm affarijiet li jieħdu preċedenza fuq siġar, let's say jekk l-eruq tagħhom għandhom impatt negattiv fuq binja storika, il-binja storika tieħu preċedenza fuq is-siġra. U kultant ma jkunx possibbli li tagħmel uprooting għax meta tneħħi s-siġra ħadd tagħmel iktar ħsara. Jiġifieri ikun hemm sitwazzjonijiet fejn biex wieħed jipproteġi binja storika, pereżempju, anki tinqata' s-siġra u l-eruq ma jistgħux jitħallew jerġgħu jikbru jifrixxu. Ġifieri ħajkun hemm kull tip ta' sitwazzjoni. To be fair, din is-sitwazzjoni ma nafx minn fejn ġiet dan il-bżonn li x'ismu. Naf li ġew ordnati siġar oħrajn li infatti tpoġġew fil-żoni oħrajn, ġifieri għax illum hemm żoni anki viċin il-Poliklinik li saru fej kien hemm il-public convenience li issa ġifieri huwa spazju miftuħ, ġifieri huwa landscaped u edu xi siġar hemm ukoll. Ma tħobbhomx ilu xi tajjar. Iva verax. Flok il-pjanta. Il-pjanta neħejt jew laqgħet. Eżatt. Le ġifieri situazzjoni ta' din ma mhux xi ħaġa. Assolutament, ġifieri. Ġejta you've been absolved. Mistoqsija li miss, ġeja minn Karl, rigward PC applications, planning control applications, fejn f'żoni urbani potenzjali jiġi proponi proġett ta' żvilupp. Hemm xi mod kif tista' ssir xi tip ta' liġi jew policy biex il-bini kollu oli inqas biex ikun hemm dik ir-regressjoni u jirrispetta iktar il-lokazzjoni. Fimtanti fil-każ. Le, ġifieri tuża l-PC application biex tipproponi inqas oli, qed nifhem sew? Tista' tuża biex tinverti l-oli massimu. Karl, jolli idea. Mela, Karl, ara ux nifmu il-mistoqsija tiegħek. Li inti tuża planning control application. Sewwa, tittiġi hawnhekk u tinaspjega jela. Ma tkellem fil-mikrofon. Le, basikament, hemm żona urbana, hemm fejn dejjem jekk jagħmel sens li jiżviluppa qeda hekk. Hemm
jagħmel PC application biex jara kemm jista' jagħmel oli ta' bidu. Sewa. Proġett ġdid jamat. Ġi from scratch. Hemm xi mod biex isir dak ir-regressjoni li konna semmejna fil-bidu. Hemm sirx tip ta' policy jew liġi biex tirrispetta bejn il-liġa hemm eżistenti ħnieħ. Biex ma tibqax għaddej dejjem l-istess għali. Biex kom dik ir-regressjoni li kien ngħid naħma żgħar. Għaw li jittarra ċiġifieri. Biex jittara xkol, biex jittara. Law li jista' jinbidel mill-local plan via a local plan revision. Revizjoni l-pjan lokali, jew ċertu provizjoni tal-pjan lokali. Bil-PC application li tista' tagħmel illum huwa limitat ħafna, ġifieri kien hemm qabel iktar potenzjal li stajt tagħmel with PCs, pereżempju li tirregola tagħmel proponimenti għal building heights. Illum il-PC l-iktar li jintuża għal biex jinbidel l-alignment. Right? Per eżempju, biex ikun hemm front garden, jew biex jitneħħa front garden, jew biex il-wisat ikunu differenti. Jiġifieri il-mekkaniżmu illum ma tippermettix li jsir via a PC application. Imma ġifieri naħseb jiena li jista' jkun hemm huwa illi jekk ikun hemm ċertu proġetti potenzjal għax ikunu ta' ċertu das, naħseb hemmhekk wieħed jista' jiddiskuti il-flessibilità illi jilab l-oljiet biex ikun hemm tranzizzjoni aħjar, eċċetera. Imma mbagħad din trid tiġi definita u diskussa fil-Parlament biex għax il-local plan dak is-sens mbagħad għandu s-saħħa. That said, issa, jekk narġgħu niġu għal punt kważi minn tal-bidu, jekk aħna dejjem qed naraw illi l-oli mhuwiex l-assolut imma huwa l-massimu, mela mbagħad kważi laqqas għandek bżonna din għax inti mbagħad f'dak l-erba' solari għall-argument biex right? Radem milli jkun blanket provision fuq iż-żona kollha, inti tajt isma' jiena il-for ħantih f'din iż-żona biss, imma hekk imbagħad mill-for ħannaqsu. U jekk il-ħajt huwa meqjus bħala massimu, tista' ssir aziz illum, bil-provviżjonijiet tal-lum. Tajjeb. Tajjeb? Sodisfatt, tajjeb. Mela, l-aħħar mistoqsija ġejja minn Antwan, magħruf bħala l-Ispillo. Mela, ix-xemxija hemm applikazzjoni biex jitilgħu 3 towers li jmorru kontra l-FIR ta' 2014. U wkoll hemm numru kbir ta' wirtijiet storiċi ta' valur turistiku. Sewwa, dawn il-proġetti jistgħu jdumu 5 snin u l-fuq biex jinbnew. Kif il-Planning Authority xorta taċċettahom u ma tħares lejn il-kuntest. In a nutshell, there will be 13-story high-rise towers creating over 1,500 apartments within 1 square kilometer in an archaeologically sensitive area due to Roman remains, Punic remains, etc. From the frying pan into the fire. Tipo, diskriminatorja, bro. Soġġettiva. Ara, mux domanda faċli. Bistens, nimmaġan li hemm applikazzjonijiet li huma potenzjalment non-starter, da ma jfissirx li il-liġi tagħna, s-sistema tagħna ma tipprekludix li xi ħadd jitfa' applikazzjoni, fortunatament jew sfortunatament, ġifieri biex ngħidlek ġili intefu applikazzjonijiet fuq art pubblika. Right? Tajt kif jista' kien hemm intefa' applikazzjonijiet fuq art pubblika, right? Għax jista' jagħmilha, anyone can do it, issa ovvjament imbagħad għalhekk hemm l-assessment, għalhekk hemm il-proċessar, ġifieri. Spillo, fejn qiegħda ma fil-proċess hi. Tiġi ma jismaw xejn. Naħseb għadha tiġi assessjata, di mhux li kien hemm xi protesta
il-ġimgħa l-oħra jew 15 ilu. Sekonda, mela, erġa'. Il-Mistra Village, Il-Mistra Village. il-proġett ta' Mistra Village Dak kien beda, u kontra l-FAR policy, ġifiri dak ħajaqbes il-13 stories. Proċess li il-Mistra Village, sorry, if I may, dak kien approvat qabel l-FAR policy, right? Qabel ma għax l-FAR policy kienet draft għal snin twal. Jista. Le, ġiet approvata qabel. Kontrombajsi oħra. Qabel ma tadli għal-bicċa li jmiss, għax isu għamlu għaw kif jamlu ma bis-salami slicing. Jekk mux l-FAR policy, xiddetta li proġett bħal dak jista' jgħaddi? Kif ħarġet l-application? Għabbażi ta' Għabbażi ta' ma nafx, fil-sens, ma nafx x-kriterji intużaw, għajmin għatma tħalt fil-dettal ta' dik l-applikazzjoni. Policy approvata dak iż-żmien ma kienx hemm tal-FAR, ġifieri that's sure. Imma jekk nġufda, it-torrijiet tal-Addolorata ukoll mingħajr, right? Ma nafx jekk FAR, imma insomma forsi lew l-X Galaxy għax hemm żviluppi ta' ċertu natura illi saru minar l-FAR policy in place, imma again, ġifieri saret konsiderazzjoni illi bija b'dak il-proġett kien ħajkun hemm xi gain. Ġifieri jiena naħseb u nispera illi l-3 towers ta' qudiem l-Addolorata ġew approvati bil-ħsieb li potenzjalment kien ħajirriġenera raħal ġdid. Issa ħalli li fl-opinjoni tiegħek kreja slam ikbar sorry, kreja slam ikbar milli iva sorry. You know, speċi toro li l-lum ma jaraw xemx, etc. Imma bin-nuqqas tal-policy nimmaġina li kienem raġunijiet ulterjuri għaliex wieħed għal isma. Ejja nagħtu din il-possibilità, right? Biex ikun hemm a public gain potenzjalment. Mistra Village ovvjament hija analoga għal Manhattan, hija identika fit-topografija tagħha pratikament. U allura imma tmur kontra l-policy għax edha on a ridge, edha fuq ridge, ġifieri bil-policy llum ma tistax tagħmel żvilupp fuq ridge. Min għalija però illi kien hemm il-qorti li ddeċidiet li jrid jerġa' jiġi assessjat bil-policy l-ġdida. Yes. U raġa ġie approvat. Yes. Okay, sorry. Okay, ġifieri għadda minn dal-proċess fejn. Ġifieri raġa ġie assessjat bl-FAR. Mill-FAR, mill-arbil tal-FAR. Għatem xi assessment imma beda l-iżvilupp xorta. Which brings me to the second question li bdejt tajt inti il-kuntest u l-well-being. 1,500 apartments with commercial interests ukoll bħal huma pubs, cafes u hekk in 1 square kilometer ma tagħmilx sens għax imbagħad issem xi ħadd ieħor applika fil-fatt li bdejna nuru l-ewwel another 13-story high-rise u ġej ieħor. Fil-finanzi. Yes, in an archaeologically sensitive site. And għandek traffic issues u għandek mental well-being issues għax inti hemmhekk l-ogħla bini għandek 7 solari. Daħid qed jipproponu d-doppju. In 3 areas, different areas. Within the same 1 square kilometers, naħseb qasaw kasek Malta, bħalissa, correct me if I'm wrong. Probably. U qed niltaqa' ma' nies li qed jgħidu isma' yes, I have mental well-being issues hemm min qed jipprova jitlaq u dal-affarijiet għaliex ovvjament anki dal-iżvilupp ta' xemxija pereżempju jibdew mis-7:30 ta' filgħodu jħaffru jibqgħu sejrin sa 8:30 bilej u intu dieħel hemm isek dieħel Bejrut. Għalhekk għadd tal-kuntent. Nista' notwithstanding all the historical remains li qed. Ekku, imma l-SSR għadu ma spiċċax, le ġifieri ta' daw il-ġodda. For the new ones, no. Eżatt, le ġifieri għandi nifhem illi li hemm mhux hekk ġifieri li ċertu konsiderazzjonijiet ħajjittieħdu. Issa x'approach jittieħed għax jiddependi x'tip ta' arkeoloġija wieħed isib ukoll, nimmaġina, right? Ma nafx hekk ngħid sfortunatament, imma il-verità hija li l-applikazzjoni tista' tintefa'. Issa il-kwistjoni li mbagħad l-SSR x'ħajjieħu into account u fl-aħħar mill-aħħar min ħajħu deċiżjoni x'ħajjiżen u x'ħajjagħti importanza lil xiex. Jiġifieri
all right, hemm l-issue ta' in-numri, eccetera. Issa, all right, wieħed jista' jekk jew l-argument tad-densità ta' qabel, eccetera, wieħed jista' jgħid isma' hemm loġika illi ix-xemxija jsir iktar densified, ma nafx, ġifieri biex ikun hemm possibilità oħrajn, possibilitajiet oħrajn. Clearly, jekk nibqgħu bl-istess car-centric speċi approach fej kuħat jiddependi mill-korozza, l-aċċess għal xemxija nafu kif inhu, ġili huwa frankament limitat. Right? Ġifieri jekk ikun hemm problema infrastrutturali ma nafx x'jista' għala rebus hi. U anki fil-prossimità ta' nature reserve, ġifieri mhux hekk, ġifieri hemm anki elementi oħra sensittivi. Però qed nimmaġna li l-SSR da kollu irid jiedu into consideration. I mean, since... And on that positive note, thank you very much. You've been a... I mean, iktar faċli titkellem fuq xi ħaġa li ġiet deċiża u milli xi ħaġa li għadha tiġi diskussax. It could go either way. Mela, grazzi Spillo. Grazzi. Hamur. Loaded questions. Loaded heavy. Okay. Mela, 2-1. Nasib l-lum nista' nagħmlu repa pawek, nasib jena ta' biżejjed informazzjoni u hemm ħafna konsiderazzjoni x'wieħed jista' jalla jkun hemm provokazzjoni ta' naqra konverzazzjoni iktar elevata fuq il-messier tiegħek u anka għax huwa elementali ħafna għas-soċjetà tagħna. Mela, any famous last words? Famous last word. Naħseb jiena il-tama tiegħi illi forsi wieħed jaraf illi hemm bżonn ta' iktar sinerġija. Ma tistax tieħu deċiżjonijiet mingħajr ma tħares lejn l-implikazzjoni oħrajn. Inħoss billi anki speċi kultant immisma l-mobilità, immisma l-iżvilupp, and so on and so forth. Inħoss illi speċi kulħadd għandu d-dinja tiegħu. U speċi ħadd mu qed jara l-implikazzjonijiet, right? Ġifieri meta semmejdi l-idea tal-urban DMA, il-punt tagħha hija li inti għandek daw it-tliet pilastri li jagħmlu sens flimkien qed jaħdmu flimkien. Ħanatik xi ħaġa oħra eżempju ieħor. Fej, skoprejta relatively recently u speċi waħda minn dawk kif ġara lilek, li moħħi sploda għat il-madon fi ġifieri laqqas hawnhekk we got it right. Mela aħna għandna ismaħħa di. Mappa ta' Malta, all right? Bir-reġuni ikklassifikati skont NUTS classification, European classification for the territory, okay? We don't do NUTS? NUTS, nuts, yes. Okay. Yeah, always instigates a joke. Li jiddefinixxi reġjuni f'Malta, okay? U il-mobilità, qed naħdmu fuq il-SAMP, il-Sustainable Urban Mobility Plan, ma nisoħra, qed nużaw din il-klassifikazzjoni ta' reġjuni għax mill-aspett ta' mobilità tagħmel ħafna sens. Din hija mappa. Il-mappa tar-reġjuni amministrattivi ta' governanza ma taqbilx ma' din il-mappa. Ir-reġjuni hemmhekk differenti mir-reġjuni ta' hekk. Il-local plans u d-definizzjoni tal-local plan areas ma jaqblux mal-ebda għandna. Mela diġà, ġifieri għandek starting point ħażin. Mela jiena ħanieħu potenzjalment deċiżjoni fuq mobilità li mhux ħadd ikkombaċa ma' deċiżjoni fuq żvilupp għax taqa' taħt parametri oħrajn, all right? U li biex nimplementhom I can't even deal with one region administratively. Għandi situazzjoni fejrit I need to deal with 2 regions or 3. Ġifieri
anki din il-fatt li m'hemmx sinerġija li hemm one basis li ngħidu sma' b'di l-istess klassifikazzjoni ta' reġjuni, għandna reġjuni li huma amministrattivament mill-aspett ta' land use, mill-aspett ta' mobilità u żvilupp, right? Jaqblu, jikkombaċaw, right? Ġifieri meta rajtek speċjat il-madu, ġifieri laqqas sinerġija bażika geographically magħna, right? Mela qed nieħdu deċiżjonijiet illi mhux qed jaqblu. Dissonanza, Ġifieri kif nistgħu nibqgħu nieħdu deċiżjonijiet kumulattivi ta' żvilupp. Right? Mingħajr ma nħarsu lejn il-mobilità b'mod surid in-nies, right? U nieħdu deċiżjonijiet iebsa. Right? Alright. So, Twan. yeah. Grazzi ta' daw l-erba sijad li għattajt maħna. Wow. Nittama li għalli kienu pjaċevoli daqskam għalli kienu informativi. Zawġ double lectures daw ġivi. Għalija. Dak huwa parti mill-privileġġ li tagħmel dan il-podcast huwa li biex parti mill-missjoni tiegħi impress li m'għandix edukazzjoni formali li npoġġi ma' nies li huma esperti. Nistaqsi ikolli il-privileġġ jien ikolli master class darba fil-ġimgħa nista' nagħżel il-min nistilenaw u wix insaqsih. My master plan, motherfucker. Thank you, good night, wonderful audience. Mela, tlaqna?